kien ġi wieħed minn warajja u spara. Niftakar meta qatel Raymond Caruana, naħseb that was the tipping point għal ħafna affarijiet. Robert Abela għad għandu żmien to redeem himself. Għadu fi żmien li he picks himself up. Dawk il-palladini ta' governanza tajba, bħal dak il-Purċinell, John Mallija. Mela, tlaqna? Mela huwa il-ktieb ta' Antoinette Borch li jitratta dwar l-istorja Maltija u divertenti immens, informattiv immens, li taqma ħafna karatteri vera interessanti, għalbi ħafna u għazgur parti mill-librerija tiegħi u nemmen li għandu jkun parti mill-librerija ta' kulħadd li huwa Malti u li interessa il-lingwa Maltija, insomma tkun barran interessa wkoll. Qabel ma nibda din il-poddata ma' Andrew Azzopardi, nixtieq nirringrazzja lill-sponsors tagħna l-ESS, il-Maple bis-Sourdough, grazzi l-SMS Mondial, partikolarment il-Norwegian Cruise Liner, Browns bil-Gut Health, Kutriko, Garmin, dejjem mal-Polz, Wellbees.md u għal-post fejn nagħmel xija tiegħi, personalfinance.com, Business Labs, u mal-inħaw fessib li l-team tijaj niproduċu il-podcast, il-kazin u kolla Anċillari u Alberta hija azienda l-illa fis-suq Malti għal daw l-aħħar 35 sena fi 30,000 dar, 20,000 negozju u jekk tfittxu azienda ta' reputazzjoni Alberta hija hi. Infakkar il-podcast joħroġ nar ta' ħamis fid-9 fuq YouTube, fuq Spotify naħseb l-għada fil-ħodu, imma l-importanti huwa li tafsu like, tafsu subscribe, tafsu dik il-qampina, sabiex aħna nkunu nistgħu nfakrukom kull meta iffeċ biċċa kontenut li naħsbu li huwa ta' interess għalikom. Patreon.com/Mallija, biex taraħ iktar kmieni dan il-podcast, dak kollox għalissa għara tlaqna jien u Andrew Azzopardi. Għandiskos ADHD, bro, istjeda 3 ijiem, maġġel ħafna. Ħaniprofa, aħjar mux, niprofa ma nparlax ħafna. Dak huwa l-anti għajlum. Nidħol fuq ekin. Fej ċismu jew gara li xaħġa, jew tazzilma, ġewċi, jew xaġi. Għandi bżon il-guard rails. Isma, l-istoria tijak hija pjuttost twil, imħawra, twila, bdejna, vera bdejna. U xtaqt nibda minn ta' numri. Għax ta' numri huwa hija organizzazzjoni. Ħelwa. U interessanti u li minna ħarġu ħafna nies relevanti, validi, inti Mario, Peppi, u Mario John, Vince Fabri. Issa Vince Fabri huwa wieħed mill-iktar nies kalmi u doċ li naf. Anke Peppi u għadoċli u. Le, ma Peppi rasu wibsa. Le, iwa, le, ma ġiviri, ma kienx grupp militanti, ma kienx il-General Workers Union tal-tmennijiet u tal-disajnijiet, ġiviri, ma kienx l-iskop tijaw, għat ma kien violenti, fil-fat, u jien dak iż-żmien kont follower, ġifieri biex inkunu ċari, ġifieri dak iż-żmien kelli fejna 16, 15, 14 il-sena, konna followers, konna mmorru, konna l-Patreons, jew xtajdilhom inti tiegħek. L-ekwivalenti tal-Patreons tal-numri. Ekku, ġifieri konna nħarsu lejn dawn in-nies, u l-idea, il-kunċett kollu kien marbut l-idea ta' resistenza minar violenza, ġviri, il-famuż Gandhi kien jidwi ġo moħna. Imma iż-żmien ma kienx non-violenti. Iż-żmien għalhekk ta' numri. Jiena niskanta kif il-moviment ta' numri ma sarux studji fuq. Ġviri, jiena lija l-impatt tiegħu fuq il-livell tal-moviment graffiti tal-lum. Ġviri, il-moviment ta' numri kien għal-periodu, ma kienx periodu twil immens, minnu mbagħad ħarġu nies fl-alternattiva, ħareġ l-alternattiva demokratika, ħafna nies daħlu fil-qasam tal-ambjent. Ġviri, kien fostqa
ta' ħafna nies li involvew ruhom fil-qasam soċjali. Uħreġ, aħna jew maħniex li kif U aħna jew revoluzzjonarju għazmin Kien tiegħu. rivoluzzjonarju, ġifieri issa jiena kurjuż sar minnhom il-recordings pereżempju ta' dak il-programm. Ġifieri għax hemm misteru daqsxejn ta' x'sar minnhom u dan kollu. Kienet Għaxix ma nafux sar bil-recording. ma nafux għadhom xemmek, ma nafux għadhom xant il-PBS, ma nafux tneħħewx minn hemm, ma nafux għadhom xem. Il-verità Li ħasra kbira. Li ħasra kbira. Kienet epoka hekk fej isu kontet tħoss sens ta' kreativita u riskju fit-TV. Issa jena kont żgħir ħafna. Imma niftakarna ninġabru madwar it-television u nħossu li qed naraw xi ħaġa ġdida. Sens dak kien. Il-medja fejn il-Partit Nazzjonalista fejn meta tissemmi il-medja illi kienu għamlu a very bold whatever decision illi jibatu Richard Muscat, fejn għadam kien bata Richard Muscat, biex għamel il-studio Rama jew xkien illi beda jxandar u konna noqogħdu bil-qeda qudiem it-televiżjoni nistennew f'dak it-tfexfix u dak ir-ross. Mela Richard Muscat kien televiżiv fil-programm li kien jagħmel. Kien viżwali, mela. Naħseb anki radio, imma naħseb dik ġiet iktar tard mbagħad. Però u mar Lock, Stock and Barrel. Ġifieri u ġilura meta fil-87, fil-87, il-nazzjonisti telaw lura fil-poter. Però tan-numri kien interessanti għaliex ħafna jistaqsu għaliex tan-numri kienet code. Ġifieri dak kien ikun hemm in-nazzjon, dak iż-żmien tagħna x'inti ma stajtx tuża l-kelma nazzjon, kien ħareġ di waħda mill-affarijiet li kien jivvinta Mintoff u dan kollu biex jikkontrolla u vinta di li ma tistax tuża l-kelma nazzjonali, kienet u mbagħad stampa ta' Malta tagħna, hekk tara n-nazzjon ta' dak iż-żmien. L-oppożizzjoni kienet għax kienu jismhom in-nazzjonalisti jekk qed nifhem. Le, għax ma stajtx tuża l-kelma nazzjon mingħajr il-permess. Sew, imma biex waqqaf l-nazzjonalisti milli jgħidu. To be awkward, u naħseb ġifieri kien hemm dejjem dal-ħafna deċiżjonijiet, ma nafx kienet il-raġuni. Ma kienx forsi hawn din l-idea trotzkista li n-nazzjon irridu niddissolvu, irridu nsiru kollha soċjaliżmu ta' madwar id-dinja mingħajr ġens u dawn l-affarijiet. Jista' jkun ukoll. Tistaqsi min kien jaħdem. Bla dubju l-internet ħadd weġibna. Imma ġifieri il-permess biex tuża kien restritt. Mbagħad kien ikun hemm code, kien hemm numru. Ġement kien ikun hemm Minister żball il-ħin u l-ġurnata, pereżempju 07:07 li tfisser 7 ta' Lulju, 10 AM, 10. U mbagħad konna nagħmlu ċinkol, konna nċemplu kulħadd ikollu numri. U kien konna per eżempju 5 jew whatever konna nċemplu u dafdaqqa waħda dan il-mod u dal-WhatsApp. Kemm kien kbira? Ix-xibka. Ix-xibka ma kienitx enormi, però konna nkunu, ġifieri kien ikun hemm attivitajiet fejn konna nkunu. Ġifieri niftakar per eżempju tipika darba minnhom San Ġiljan, konna qed nagħmlu hekk Minister żball xi funeral għad-demokrazija u naf x'kien. Għax l-idea kienet, għax dawn kull darba li konna mmorru hemmhekk, konna nsibu il-pulizija, ma nafx kienu jsejħu, l-ekwivalenti tal-arajju tal-lum, il-pulizija kien hemm majdud kbir u l-probabilità vera li kienu anki xogħod minnhom Koreani tan-Nord Korea, min kien ġifidejhom kienu jħassru, ġifieri mhux l-ewwel darba li nqabdu nies. Dak iż-żmien konna flaħni ġrien allura kienet tajba. Imma dak iż-żmien ġifieri darba minnhom San Ġiljan konna għadiem dal-funeral tad-demokrazija. F'daqqa waħda daw laħqu il-pulizija, konna l-balluta ġew jiġru warajna u dattebut fajni jieħu probabbli spiċċaw hekk minn sez, bal spiċċaw fil-bajja tal-belluta. Ġilaqblu kiew? Żeggew. Le. U għax ma tkonna we would disperse. Imma kien hemm parti minna li kienet biex ta' konsonanti ħafna mal-arbizza li kellek. U mela, l-ħagġa kienet boaljana, ġifieri il-modell kien boaljan, kien li inti tagħmel it-teatru fit-triq, ġifieri dak kien l-iskop, ġifieri ara l-insight li kellhom il-leaders ta' dan il-moviment. Ġifieri weħed it would feel. U kont tkun parti. Xwalata kienet tkun u. U kont tkun parti f'da teatru inti? Kien l-attività kienet tkun teatru. L-attività kienet tkun. Ma konniex impoġġu nagħmlu l-iskript. Imma kienet l-attività kienet teatru. Però mbagħad ġifieri kien hemm dan il-feeling li inti tista' tkun devjanti. Xittu minna l-biċċa tax-xogħol?
Resistenza. Aħna Resistenza ridna għal. nirreżistu għal mod kif dak iż-żmien il-Malta Labour Party kienet imexxi l-pajjiż. Jiġifieri bla kont ta' xejn, problemi fil-kostruzzjoni, problemi tal-bini, nuqqas ta' rispett lejn l-ambjent, jaqtaw it-toroq fejn fettilhom, pjaċiri, korruzzjoni. Does it sound similar? Ekket ngħid ispiċna Deja vu. l-istess ampina tiddoq. Imma ngħidlek x'inhu l-inkwiet tiegħi. John, l-inkwiet tiegħi huwa li n-nies ta' dik il-ġenerazzjoni, ġifieri dawk li twelidna fis-65, 70, 75, ġifieri il-ġenerazzjoni li ġej minna jien. Ġifieri li llum għandna bejn 50 u 60 u 65 sena. Huma nies li llum il-ġurnata rrovinaw dal-pajjiż. Ġifieri aħna l-istess ġenerazzjoni li ġilidna biex ma jkun hemmx il-korruzzjoni, biex fil-kostruzzjoni ma jkun hemmx kniżrijiet, biex mhux kulħadd jagħmel li jrid, biex ikollna governanza, biex ikollna strutturi, spiċċajna li dik il-ġenerazzjoni li llum issa għandha l-poter u għandha ċans kollu. U poter mhux qed ngħid biss fil-gvern, poter fit-tmexxija, fl-istituzzjonijiet kollha, reliġjon, edukazzjoni, anywhere and everywhere. Aħna n-nies li issa qed nirrovinaw jew qed inkomplu nirrovinaw dal-pajjiż. Taqtalek naqalbek isa l-affari. Jiena dejjem ngħid, jiena inqis, meta n-nies jgħidu forsi x'bniedem xi ħadd isaqsi ngħid, jiena qtajt qalbi ma nibqa' għaddej. Jiena qtajt qalbi ma nibqa' għaddej. Nibqa' għaddej għaliex ma nafx għaliex. Probabbli ftit Għax mhux vera qtajt qalbek hu. Ma nafx għax hemm sens Tkun literalment qalbek maqtuha. tiegħek iż-żarma Mhux hekk? li nikkonsidraw, nikkontemplaw. Jew nkella bħall-istorja tal-Valhalla. Tafa l-istorja tal-Valhalla tal-Vikingi? Il-Vikingi jgħidu li la darba jmutu Eżatt. u jkunu mitu waqt battalja, imorru Valhalla u jixorbu mal-allat u hekk, imma mbagħad joħroġ xi serb, insejt x'ismu da serb. U da serb ħajoqtolhom kollha xorta. U jafu li ħajoqtolhom kollha, però minkejja da iċ-ċelebrazzjoni hija li ħammutu kollha nagħtu. Fuck it. Le ma rridx jien. Xmajn seddak, ma xmajn seddak u ta' winner u memx winner ikbar minnik. U forsi jew dik il-mentalità jew mhux ġenwinament temmen li kollox mitluf. Jista' jkun ma nafx forsi inti tista' tkun il-psikoanalista tiegħi ġifieri ma Huwa parti mill-mira tiegħi llum. Eżatt. Imma l-verità li ġifieri intajt eżempji ta' fuq xiex konna nikkumbattu dak iż-żmien. Konna nikkumbattu fuq id-demokrazija f'pajjiż internazzjonali tiftakarna ovvjament ġara tiena hemm, ġifieri hemmhekk konna għamilna protesta quddiem l-ambaxxata. Llum il-ġurnata ftit tal-ġranet ilu nisimgħu il-Donald Trump jitkellem kif jitkellem. Inkwitat fuq Trump. Inkwitata, jien naħseb illi l-illużjoni, ġviri minix mandi lebda expertise fl-international relations, imma il-verità li il-President Amerikan għandu ħafna inqas poteri milli jagħti xifem. Ġifieri fil-verità meta jiġi għal ħafna affarijiet jridu jgħaddu mis-Senat u jridu jgħaddu mill-da. U allura dik tagħtini ftit tranquillità anki jekk is-Senat. U l-Kongress għedin fideh. Imma dik ma tfissirx l-istess ħaġa bħal Malta ta' joqogħdu bajnhom magħluqin għax il-lider għallu votaw hekk jew tivvotaw hekk. U għandu tendenza jiksra man nies malajr ħafna wkoll ma tantx huwa diplomatiku speċa fil- Ġa xaqa ma' Elon Musk minħabba dal-proġett li għal infrastrutturali kbir fuq l-AI. U Elon Musk għallu kif inti ser tagħmel dan il-proġett, kif se jagħmlu dan il-proġett il-kumpanija meta din għandhom bżonn l-argument pereżempju $9 biljun u dawna il-kumpanija li se tiġi mogħtija dal-responsabilità għandha ftit ħafna inqas. Ġifieri allura Elon Musk bashes the $500 billion AI project Trump announced, claiming its backers don't have the money. Eżatt. Ġifieri da mhux se jgħidu obligos li għandhom. Dawk iż-żewġ egos u mhux Elon Musk biss, l-owner ta' ChatGPT, l-owner ta' Amazon li kollha kienu warajh isom il-fedili, ġifieri waqt. Ta' ChatGPT ukoll ma jidrilix li Altman kien warajh. Ma jidrilix. Kienu hemm. Bezos kien warajh, li ieħor Zuckerberg żgur kien warajh. Kemm inbidel Zuckerberg. Għajdu ċekja għalek, imma ta' ChatGPT kien hemmhekk ukoll. Ġifieri dawn. Kien warajh fil-inauguration. Huma dawn qed jaraw opportunità.
opportunità tidħol ġol White House u dan huwa l-ikbar żball. Ġifieri meta inti torqod man-negozjant u dik hija l-problema li għandna. Rings more bells. Mhux hekk li għandna f'Malta. Meta inti tibda torqod man-negozjant. U darba tal Joseph Muscardini għatlu smatlu naseb konna kienu għadu jkellimni u jinkod għadni nqisu bħala personalista nagħtih il-feedback. Għallu sma' meta torqod kont ktib xi artiklu għal mhux vera il-gvern jorqod mal. Ma meta ngħidu norqdu mal-negozjant ma nafx kien xed jifhimni li metaforikament forsi, ma forsi kien qed jifhem xi ħaġa oħra differenti, imma il-punt huwa li I mean dik hija il-riċetta għall-frakasso. Għad-diżastru. Kemm naqbel miegħek Madonna dan il-kronijiżmu huwa biex jagħmlu babies vera korra meta jorqdu flimkien. Ħammur lura għall-80s li kien numri kien fl-80s, le? Mela. Ġifieri qed tkunu reżistenza għal tibdilit kollha ħżiena li intom kontu qed taraw qed iseħħu dak iż-żminijiet. U l-vjolenza kienet tikkonċernakom il-vjolenza? Il-vjolenza kienet tikkonċernana b'tali mod li aħna konna ddeċidejna li il-moviment dal-grupp li kien mod kważi informali ħafna, ma kellux il-minuti u l-president u dan kollu, kien jagħmel mezz li r-risposta tal-vjolenza kienet il-non-vjolenza. Però kienet fuq l-aġenda tagħkom illi jinbidel il-mod li l-vjolenza politika kienet qed tippervadi l-pajjiż dak iż-żmien. Milli żgur dak iż-żmien il-vjolenza kienet reżondet, però aħjar dak għanajt kozi jerezija. Aħjar il-violenza ta' dak iż-żmien ta' Ġifieri jiena niftakar antik eżempju tal-violenza, ġifieri tal-barrani, kontent tal-barrani, ġifieri niftakar ċaru tont, mhux biss bdew jisparaw min-naħa tal-Labor, ma jiena ġi xi ħadd minn warajja, ku dak iż-żmien kienu jsiru t-testijiet tal-porvli u jittestjani kien isibli illi jien għandi l-porvli jew għandi r-residju tal-tala, kien ġi wieħed minn warajja, minn wara spallejja u spara fuq in-naħa l-oħra għax inkont kważi matrak ta' Fenek Adami li kien bil-bulletproof jacket, kienu taw inna ma nafx min, kien taw kien fuq dak it-trakk il-kbir oli. U ġera lejle li ġifieri min ikun għaddej minn tal-barani u hemm post fejn hemm żewġ bus shelters faċċata ta' xulxin. Dawk waqajnihom, kissirnihom, is-saħħa li tiġi meta n-nies jkunu flimkien hija inkredibbli, ġifieri din niżlet isu tal-ġablu. Bdejna ntuħ id-daqqiet u ċeda u bdejna nwadbu l-ġebel u dan kull kien l-ġebel għax b'dak konna armati aħna l-ġebel. Però mbagħad ġew kien hemm min spara minn warajja. Ġifieri niftakar ċara u anke meta marru trailers kienu tilajn it-trailers għax kienu nġabru qudiem il-stamper. Rajt x'kienu qed jisparaw? Min? Dal ispara minn warajk. Kienet jispara. Rajt jekkux center pistola. Niftakar, zamma bidejh waħda, niftakar. Kien bil-balaklava. Ħasadni, ngħid il-verità, ħasadni għaliex ħsibtu ta' kontrina. Ma fimt, spara u telaq jiġri. Issa tista' tagħmel teoriji oħra, xina kienet ġitni f'moħħi teoriji oħra li batuh biex jidher li jisparaw. Biex jipprovoka spiex, na? Biex jipprovoka u jidher li ġejjem iż-żewġ naħat. Però ma kellimniex, ma konta tgħidli li tħoss li l-vjolenza ta' dak iż-żmien. Dak iż-żmien il-vjolenza sewwa tagħmel iżommi inline għaliex bħalek kultant niġri minnaħa l-oħra ma ġifieri il-vjolenza kienet mhux kienet aħjar, ġifieri li tara n-nies imsaw ta' dik il-mara ma nafx iftakar xi didher ħafna fir-ritratti bimneħra bid-dem niżel bid-dem dik niftakar nara qudiemi, ġifieri nies jitkaxkru, jitabbew minn nies, ġifieri kienet letteralment jisu dak il-film ta' Gandhi meta kienu mbagħad marru ma nafx fejn u bada jituhom bil-bajat u kien hemm in-nisa jiġbruhom u jagħtuhom id-duwa. U hekk kien hemm ħafna minna dik. Ma wasalniex ħafna għax ma tasajtx tasal ħafna għax mbagħad ovvjament għamilna l-irtirata għaliex kienu jħassruna minn fuq iġdi d-dinja. Ġifieri mhux tal-barrani biss fis-sens il-vjolenza kien hemm ħafna episodji differenti. Smajt l-aħħar darba lil Dioni jitkellem hawnhekk fuq Għażebbuġ, pereżempju Għażebbuġ kienet kera ħafna. Kien hemm imbagħad wara li n-nazzjonisti ġew fil-poter it-tiġ taż-żejtun. Ħerba minn dawk il-kbar. Naf soldat li kien hemmhekk dak iż-żmien jitkellem. Ir-riski hemmhekk. Kien hemm il-vjolenza, imma kienu identifikabbli dik li rid ngħid. Ġifieri niftakar darba minnhom konna pickets.
Konna jiena u ex-Ministru Nazzjonalista dak iżim konna tfal 16-year-olds, konna Min kien? Tonio Fenek. U Pickett x'inhu? Pickets konna bħal daw li għadhom ikun hemm sal-lum bil-badge. Ġifieri biex inti tara li mhux qed jersqu nies hemmhekk li m'għandhomx jersqu, illi mhux qed jiġu sforzati li jivvotaw dak iż-żmien, ġifieri kemm fl-81 u kemm fl-87 kien ikun hemm coercion kbira biex inti tivvota għal. Xiex jitlu miegħek jew? Jitlu miegħek ibeżżaw jgħidulek tarhom tħares lihom mbagħad ma tafx ġifieri kien ikun hemm l-intimidazzjoni. Kont hemmhekk kienu niftakar kont qudiem l-iskola ta' Paris għax dak kienu postjawna hemmhekk. Konna jiena u Tonio Fenek u niftakar ġew BMW waħda minnhom ħamra, ħareġ minna l-Orisant. Dak il-ħin il-pulizija kellu il-presence of mind mod inkredibbli li qabad il-katina li tala il-kanċel u kif rom jifqu żewġ BMWs, ma niftakarx il-kulur tal-oħra, ma waħda minnhom ħamra niftakar ħareġ l-Orisant. Jiena bżajt, tibża, ġifieri ma provajniex nikkonfrontaw jew nistaqsu l-mistoqsijiet, xejn. Dawn għalaq malajr, niftakar wiċċu, issa jien ma tantx għandi memorja f'dan is-sens. Niftakar wiċċu l-pulizija, għalaq il-kanċell u telaq il-ġewwa ġol l-iskola. Ġak għandek il-kanċell, u mbagħad għandek isek Ring Road qudiem ta' Paris, u mbagħad għandek l-iskola. Għalaq malajr. U dawn kienu ġew bl-aggressjoni. Ġew bl-aggressjoni, kienu fil-fatt mbagħad aggressivi. Mbagħad xejn telqu. Mbagħad jiena ċempilt. Ġieli ġew jagħmlu biex tħoss il-preżenza tagħhom. Biex intimidaw, biex inti ġalluk għax huma kienu jitlu ġol polling booths u ġalluk tivvota fejn trid intu. Hekk tara l-Orisant ġej. Issa l-Orisant naturalment min-naħa tan-nazzjonisti ġie depicted bħala dal-mostru li naħseb li kellu ħafna affarijiet li kienu ħażina ma kien is-soċjalista true and true li beda minn isfel kien bniedem intelligenti ħafna, kontribwixxa ħafna fil-qasam tal-Partit Laburista, però mbagħad everything went south ġifieri fil-każ tal-Labour Party. Però mbagħad ċempilt ġew żewġ karozzi tan-nazzjonalisti bil-karozzi tan-nazzjonalisti u jekk niftakar sew I stand to be corrected ħalli nkun kompletament ċara ovvjament dan qed nitkellmu fl-elezzjoni tal-87, kellhom is-centers ukoll fil-karozza, centers maqtuħajn. Jien qatt ma rajt center maqtuħ għalhekk naħseb li l-image li għandi f'moħħi hija ċert minnha, għaliex jien qatt ma rajt center maqtuħ li fil-films ta' Bruce Lee. Imma ġifieri niftakarhom mal-ġemp tal-karozza, fetħu l-biba, għadu hemmhekk għal ftit ħin, u mbagħad qabdu l-karozza u telgħu. U kien hemm il-Partit Nazzjonali kienet jimmilitaru. X'kien jimmotivakom li tkunu parti? Il-ġustizzja u ġifieri ara waħda mill-ikbar kienet il-mewt ta' Raymond Caruana. Ġifieri niftakar meta qatel Raymond Caruana ħaseb that was the tipping point għal ħafna affarijiet. Għal waqgħa tal-Partit Laburista, mill-poter u għal konsolidazzjoni. Ma mhux biss kif iġġestija Edi Fenek Adami. Dak kien moment fejn kieku Edi għalinna naqbdu imqarri l-lasta tal-xkupa u we walk on to kif għamlu fil-Capitol l-supporters ta' Donald Trump u nimxu fuq Kastilja u nieħdu l-Kastilja u nieħdu l-istituzzjonijiet would have done it with very little resistance. Però Edi Fenek Adami niftakar fil-Kunsill Ġenerali fil-stamperija kien tkellem u qal biex kien jitkellem fuq kunċetti ta' maħfra, ta' solidarjetà, ġifieri Edi Fenek Adami kien bniedem straordinarju u ma kienx qed jitkellem minn għajnejh jew minn widnejh, kien qed jitkellem mill-valuri insara li f'lider politiku ma jidherlix li qatrajthom li forsi fl-Lech Walesa ġewwa Polonja. Xbaj taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għal Business Labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business Labs, xittit aktar.
It was fun. It was fun tmur il-meetings. Għana kollha 15 konna mmorru il-meetings, dak il-ghost, dak l-street party. Kienet il-komunità ta'kom, speċi. Kien il-komunità. U mbagħad ovvjament jiena il-familja tiegħi kienet dejjem attiva politikament. Il-ġenituri tiegħi għadhom sallhom ħbib ħafna ta' tabib Antoine Mifsud Bonnici, għamil jaf kemm għamilna kemm irqadna għand Antoine, kemm it-tfal ta' Antoine raqdu għandna, Pola, Mifsud Bonnici, Marija, Tonio, ġifieri dawn huma nies li aħna gbirna magħhom u trabejna magħhom. U kellek ħafna nies ta' valur. Ġifieri il-condensation, qabel kien hawn il-ħalib, il-condensed milk. Ġifieri qablu mal-ħalib li qed nixorbu llum. Laqas jibda, ġifieri dal-politiċi ta' stoffa ta' kwalità kienet straordinarja. U jkun żewġ naħat, żewġ naħat. U għalfej taħseb, biex waqt li tajda jisa qed timplika illi illum l-istoffa m'għadix li kienet dak iż-żmien. Mhux inbiss ngħidha dik. Jiena meta naqra ħafna testi jekkux ta' Semi Mela jew ta' Ugo Mifsud Bonnici, pereżempju, nibda ngħid da huwa filosofikament dens ħafna dan il-kontenut li naraħ li huwa l-lum mawx neqsin naqra minna. Però ngħid li forsi qed inkun nostalġiku, però inti isek kont iktar parteċipi, kont ħafna iktar parteċipi f'dak iż-żmien. Għamil żmien kont nostalġiku ħafna, realtà politika tal-lum ma tistax tibbażaru fuq ideoloġija. Ġifieri, nasab waħda mill-problemi pereżempju tal-partiti żgħar, dejjem se tkun dik li se jintrabtu ma' ideoloġija. Issa mhux qed ngħid li qed jagħmlu ħażin, imma f'termini ta' return on investment se jkun baxx għaliex għax inti se tintrabat ma' ideoloġija, pereżempju kif għamlu l-ADPD intrabtu mal dal-kunċett tal-ambjent u anything li jgħidu barra mill-ambjent ma toħodhomx, mhux ma toħodhomx bis-serjetà ma tgħid Da mux l-expertise tijak, titkellimx fuq Mela jekk il-partiti politiċi kif jagħmlu jgħidu wieħed il-Partit Laburista jgħid li fetaħ park li ikun fetħu xi 10 darbit wara xulxin. Il-Partit Nazzjonista jgħid li fetaħ jiftaħ kieku dak il-park li kieku kienu fil-poter jaf kieku għamlu flats. Alright? Ġifieri, allura inti f'daqqa waħda inti bdew ma jibqgħux. U dik naħseb hija waħda mid-diffikultà, mhux l-unika, ma waħda mid-diffikultajiet għalfejn il-partiti żgħar mhux se qatt jieħdu mhux se qatt ikollhom il-momentum pun intended f'dan il-pajjiż. Ma taħseb li hija xi ħaġa unikament allura ta' dan il-pajjiż għax pajjiżi oħra ikollok partiti li jkunu xkejkni li jkollhom dan ir-remits partikolari jaqbdu naf il-Parlament tal-Iżvezja partiti żgħar. U jkunu hekk ġifieri jkunu pjuttost nix wieħed jkunu pereżempju u jkun hemm minnhom li jkunu issues, pereżempju l-Pirates. Max asmajt bihom il-Pirates. Daw ikun hemm messierek fihom. Kieku wiċċu jkun hemm l-emblema dak il-miġnun. Aw fiħsija missieri. Iktar ma jikber iktar fiħsija. Il-pitturi tiegħu ma nafx qatt xkellimtu fuq xogħol artistiku tiegħu. Jiena? Jien nafx. Jiena. Ma jitkellem fuq l-art. Missierek ma nafx għadu xi penċi. Però, ġifieri. U master. U dik l-iktar ħaġa li żewġ affarijiet li nixtieq ngħid fuq dik one. Qatt ma tani waħda. Li ma ħajt tlieta. One li għamel ħabta kienet ibbiħħom tipo kważi bix-xej, tipo u għal-abib, u ħafna għal-abib mill-affarijiet materjali, u għandu mandux din ir-rabta mal-affarijiet li għamelu, juhu ħafna gosti għamelhom, imma darba minnhom pereżempju għall-isma għalli għandi xi pitturi fil-garax għalli saħmur noqgħod x'imkienu għalli ma żommhom lix naqa' fil-garax tiegħek u mmur hemmhekk. Dal-pitturi kienet jaqgħu biċċiet, f'daħallihom f'garax. Bin-nida nfoqat kanna x'alla xej, u da bil-biċċiet ħadtu mat waħda Valentina, insejt eżatt il-kumpanija taħħa x'niex kien nagħmilha reklam bil-qalb kollu, u għamlet li vera biċċa xogħol tajba, ġabrit li l-viri naħseb ġabrit li xi 8 opri tiegħu. Imma u m'għandux din ir-rabta, l-aqwa li għamilha, l-estija, ħagosti għamilha, jħares leha, imma pereżempju meta orejt ix-xogħol tiegħu il-Peter tal-Brandwagon, ma nafx tafux il-Peter Grek. Sa daj,
jagħmel ombru jħares lejn l-immaġni, kien vera impressjonat għax bdejna tajt jien għandi bias għax missieri. Xogħol straordinarju. Għax hu għandu tip ta' kubizmu, mbagħad għandu Eżatt, ħafna eżatt, sfumaturi eżatt. mediterrani, għandu ħafna temi mediterrani, ma mhux il-Mediterranju li tistenna. Jisu mitiku ħafna. Manke l-inkontru mal-kulur. Kellu relazzjoni mal-kuluri vera żabija. Valentina Lupo. Insomma, wissa għamilt għaddejt minn dan il-periodu, insomma, fej nirrestawra l-arti ta' missieri u nirrestawra relazzjoni ma' missieri fl-istess sibtek ma' Valentina. fil-figurativ. Le, Valentina Lupo għet jgħid dan il-raġel. Vera brava, vera brava. Insomma, l-axar mort miegħu sal-Italja, biex insib għat ma ġiri ta' kelli konverzazzjoni, tkolli konverzazzjoni twal fuq il-telefon ma' missieri u jkunu isom dawtana, imorru kullum kien, u meru l-xurxin u nġildu, mbagħad nerġgħu namlu bib, u mux nġildu essaċ, ma naqblux, tifhem filosofikament ma naqblux, politikament ma naqblux. Narakom ma taqblux. Imma mbagħad insibu ġviri kompromess insibu ħafna u nsibu ħafna soluzzjoni. Insomma, dal-aħħar mort miegħu Perugia qed morna jiena Marija u konna qegħdin sew ġviri aħna tlieta, jien insuq u fis-sitta wara hekk u jgħidilna u jaf bħalma taf jaf ħafna storja, ma mhux ta' Malta biss u jaf storja. U darba ma ninsija qatt. Naqla minn fuq il-highway, insomma, u nara insomma Matteotti Bridge, u xa Ponto Matteotti. Għatlu Madonna da Matteotti minn kem kullum kien qiegħed Matteotti. U Matteotti batwent kien minna il-Prim Ministru ta' qabel Mussolini. Jum bat indista Mussolini ta' uħxeba u qatluħ. Imma, missieri, għalli l-istorja ta' minn kien da Giacomo Matteotti. Jgħid li kif Mussolini ħapar, jibda jikwoti għali l-speech ta' Mussolini fil-Parlament Taljan, jibqa jgħid, tletzijat wara għadu għet jgħid, għadna ma wasalnix u għadu għet jgħid, u għalli l-istoria kollha tal-Italja minn Matteotti sa' Berlusconi. Bil-pidu, bl-leġġi, bil-zgarbi, b'kollox. Nasab missirek huwa l-epitomju ta' bnidem kolt minar ma kienem bżon il-prova li mandekx bil-fors bżon ta' edukazzjoni formali. Iġviri, ma nafx għamel edukazzjoni formali. Le, mandux, self-learned, iġviri, self-taught. Iġviri, allura dik turi u koll, u dik għanna problema, iġviri għanna sistema ta' edukattiva ma tal-mekx, ta' tik instructions, ma mux tal-mek, iġviri, il-talim ma jahdimx, il-talim ma jahdimx bil-inti tajd li niftaħ dak il-bib b'dak il-tip ta' kamin għaw pum, għaliex inti tista' tiltaqa' ma' pumini differenti. U aħna dik li għanna problema kbira fis sistema edukattiva li hija preskrittiva ħafna, hija strutturata ħafna, mhux kullum kien hemm modelli fejn qed jippruvaw jitlu bħal Montessori u dan kollu però sabu ħafna reżistenza għax jiswew ħafna flus. Għax biex kollok modelli differenti jiswew ħafna iktar flus għax inti trid iktar ħin, iktar taħriġ tal-allema, iktar undoing and learning tal-allema biex jarġgħu jibdew. Ġifieri dik għandna diffikultà hemmhekk. Però missirek juri, sambat ovvjament għandu pożizzjonijiet nazzjonalisti, għandu pożizzjonijiet rightist li jien għandi problema kbira bihom. Ġili għaw id-debattejtuhom fuq il-xogħol tiegħek. Fil-programm ġili ġejt, ma tant inkun moħħi jekk u se jgħid pasta zata, li ma nkunx feżaċċati jgħid. Anka li s-sodu dejjem ta' issa ġan, ħanibdew, issa moħħok hemm. Eżatt. Iva, jitinkwitax. Għax jina minixxu il-pin-up boy tal-Broadcasting Authority, sfortat, għal xi raġuni li ma nistax nifhem. Ma di waħda mill-istituzzjonijiet li għandha bżonn. Ħafna bibin f'daqqa. Mela. Għax konet ngħidu fuq mela, konet ngħidu jiena għand problema. Problema kbir. Jiena inti konet ngħidu fuq il-kwalità tal-politiċi. U jekk narawx jekk inti tarax li bizmin id-deġenerat il-kwalità. Tu konet najdu fuq il-xejriet l-ministi ta' missieri u tri il-Broadcasting Authority. Mela, għandek 3 kaxax u d-dimek? Għanibda bl-ewwel waħda. Għax l-ewwel waħda hija l-iktar waħda interessanti naħseb. Ġilina naħseb illi aħna imxejna minn politika ta' vokazzjoni għal politika ta' karriera. U dik naħseb kienet l-ikbar
weġġa ta' qalb għalija, il-politika ma tistaqat tkun politika ta' karriera, ma tistaqat inti kollok politika fejn inti il-karriera tiġi l-ewwel qabel kollox għaliex inti tajt isma' jien għandi leġislatura. X'inhi d-differenza ma differenza li inti taf li għana li kara, jekk inti tidħol għal-politika u inti tiġi elett, għandikum għal-ewwel leġislatura, jekk tagħmel leġislatura sħiħa, inti tingħata pensjoni għal ħajtek. Mela nibdew minn hemm, mhux qed ngħid issa. Pensjoni għal ħajtek wara li tieqaf mill-Parlament, la darba nirtira. La darba tispiċċa mill-Parlament. In kif tispiċċa mill-Parlament? Għandek pensjoni. Issek bħal meta ngħidu is-soldati jieħdu wara 25 sena. Tajjeb, inti tibda toħodha bħala. Ħalli mbagħad tagħmel xogħol ieħor dan kollu. Mhux qed ngħid il-membri parlamentari jitlu kollha għalhekk għax hemm minnhom il-pensjoni li għalaw hija il-pocket money li għatu tfal tagħhom. Ġviri, imma għandek dik il-situazzjoni. Ġviri, għandek din l-idea li inti għatmur emmek biex inti sir segretarju parlamentari, biex inti sir ministru, biex inti. Mentri il-politika vokazzjonali li kena nis bħal kifet najdu, bħal Inospiteri, bħal George Vella, bħal Ugo Mifsud Bonici, insomma, ħafna oħrajn Luis Galli, kienu nies illi kellhom dedikazzjoni kompluta illi jagħtu servizz il-pajjiż. Il-servizz kien lejn il-pajjiż, la lejn il-partit. Il-partit kien mezz, ma lejn il-partit u laqqas lejn xi alla ieħor fosthom il-flus jew fosthom il-pensjonijiet. Però kien hemm ħafna nies li fit-tmenijiet għamlu l-flus biex ta' Mela, ma kienx ħaxi wkoll. U mela, forse ma nafx, nix nsemmu jinnafis minn, kien fuq żewġ in-naħat u li għamlu l-flus, min għamilhom mod leġittimu anke kien soċjalist, u spiċċa bil-vilel għal waħda tnej, tajjeb, ġifieri, min kien fil-Partit Nazzjonalista l-istess, għamlu flus f'kuntratti, fid-djar li xtraw, kienu part-time farmers, kienu part-time farmers, ġifieri, mela, ġifieri mhux qed ngħid, maħna qed ngħidu biex ngħidlek l-intensità fej kienet. L-intensità aktar kienet vokazzjonali. Però kienem ideoloġija, kienet ċara fejn għal xiex hija temmek. U l-ideoloġija x'kienu? X'kienu żewġ ideoloġiji li kienu il-konflitt? Ewlenin kellek ġifieri kellek biex ngħidlek id-demokratiċi li inti kellek il-Partit Nazzjonalista igvernat bi prinċipi. Il-Partit Nazzjonali kien gvernat bi prinċipi tal-dottrina tal-Knisja, ġifieri tal-soċjetà. Demokristjani u fiskalment kif kienu, ekonomikament kienu għas-suq ħieles essenzjalment. Kienu mbagħad ngħidlek għax inti fil-Partit Nazzjonalista irnexxielu jbieħ jagħmel biċċa xogħol tajba ħafna fit-tmeninijiet li bieħ il-kunċett tal-valuri. Li l-valuri jagħmlu aħjar, li inti kollok familja u dil-familja tkun familja tradizzjonali aħjar, li inti ma jkunx hemm divorzju aħjar, li ma jkunx fit-tmeninijiet. Mhux hekk, ġifieri inti kellek din l-idea, però fl-istess ħin bdew deħlin kunċetti liberali u neoliberali b'saħħithom, bħal pereżempju il-banking, il-loans, il-cards, il-flus, l-idea ta' kif isir il-kummerċ, is-suq, miftuħ tas-suq, li inti ma tikkontrollax is-suq, li inti kemm taħdem tara. In-nies iriduhom, le? In-nies mhux il-flus iridu, in-nies mhux. U laqsla. In-nies iridu l-flus, ġifieri kemm qed ngħidu ftit żmien ilu le kien hemm Tokis kellimna fuq l-ekonomija mhux ekonomija u seba'. Verità u l-nies iridu l-flus, u l-flus huma fattur importanti fil-ħajja tal-bniedem, fattur kbir. Jien naħseb in-nies iridu il-poter. Naħseb imbagħad il-flus huma simbolu ta' dak il-poter. In-nies. Naħseb in ġenerali, speċi irridu l-aċċess għal-poter, irridu li jgħixu ħajja. Aċċess għal-poter. Aċċess għal-poter jew il-poter jew il-poter li jażlu kif imexxu ħajjithom. Issa il-flus ituk dik l-għażla li speċi ta' kontrollu. Eżatt. Fuq id-destin tiegħek speċi sa ċertu punt għax imbagħad John Lennon jgħidlek life is what happens to you when you're busy making other plans. Ekku. Imma, umbat, ġviri, umbat kellek il-soċjalizmu. Biex nifhem it-termini tal-framing tijak. Il-fat li nazjonalisti daħlu is-suq ħieles.
Kienet tajba. Kienet ħaġa tajba, ġir ma stajniex nibqgħu. Konna, jien niftakar immur għand il-grocer bil-kartuna l-blu, kartuna żgħirek blu, hekk Minister Żballa t-sokkor, konna ilma ma kien xaw kien aħdar u aħmar, konna nalluħ ġol borma, niftakar. Ġifieri kien aħdar u aħmar. Aħmar u għaliex tant ma kien xaw, tant il-servizz li kien jixtri l-gvern fejn jitlu magni, generators, L-ilma tal-vit kien aħmar. L-ilma tal-vit kien. Ħabba sadit. Sadit u l-kwalità tal-bar. ċini ma nafx kif ħafna minna għadnaw. Probabli għadnaw, nħabba dak l-ilma. Probabli fortifikat. Fortifikat, għamlinna da. Infurrana. Imma mbagħad inti ovvjament kellek dal-aks kollu, ġifieri ma tistax il-klassika kienet il-penti ta' missieri u ċ-ċikkolata Toblerone. Il-penti ta' missierek u ċikkolata Toblerone. Fejn il-connection? Mandiġ tlifni. Mela ngħidlek. Anka l-wejza ta' hokra fil-studio. Mela, inti xkont tagħmel meta kont issir? Timla l-penti bit-Toblerone. Biex meta ta' jiġu ta' dwana, anke jaraħ Issa Toblerone nħobbu. Tajtina Toblerone se noqgħodha minn ġol penti ta' missieri. Il-Toblerone mill-penti ta' Salvu Mallija ma nafx. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klijenti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Jiena niftakar it-toma tal-Mars. Issa jiena jekk hemm ċikkolati li m'għadniex nikol għax id-dejja nextraħli ma' kull filling li għandi ġali hija l-Mars. Imma niftakar bl-aktar mod vividu ġo moħħi illi ma kienux jiġu minn barra u ġibulek ġaketta ta' suf jew par żarbun tal-Adidas, imma kienu ġabulek iċ-ċikkolata u jqasmu ċikkolata jisom jtqasmu konsenajt waħda xej goffa, ġviri, iġviri, qasmu, fimt, ġviri l-ħobs tal-mulej, ġviri, daqsek kienet, dak kien zmin li ma riduħx in-nies, pero morna, għanajlek jina morna u morna mux aħna bis, il-poplu mar, id-dinja marret, minn dal-aqsu dal-qamel u dal-naqqas kollu, għal dawk it-tfal li kienu forsi għatmaraw ħandu tal-ħelu, jitlu tal-ħelu jgħidu la misma tistaw tixrob tal-kwart, dak il-kwinet tal-kwart, tiftaħ il-vazettu tiftaħ il-boros. Jina naħseb li ekġranna li aħna bdejna nimlew il-boros imma nikluħu niblawħ. Fil-fatt issa l-oppost huwa l-problema. Illum il-ġurnata, meta tħares li l-istatistika, qabel forsi konna iktar nies joqtlu lil xulxin bil-vjolenza. Illum il-ġurnata iktar nis joqtlu lilhom infushom bil-vjolenza. Fil-ponent qed ngħidu, fil-ponent, ġifieri fl-Ewropa, fl-Amerika, fil-Kanada, New Zealand, dal-postijiet. Qabel kienu jmutu ħafna iktar nies bil-ġuħ. Illum imutu ħafna iktar nies bl-obeżità, bil-heart attacks, b'dawn l-affarijiet. Ġifieri niftakar id-dawl li mhux ġieli noqogħdu nsemmu l-Mirjam dalli miskina u fil-waqt illi it's unfortunate illi Bella la kanna minna usal minn dawk il-ħoxnin tal-gbar tajjeb il-Prim Ministru ma nafx kienet għandu fiduċja fija jom kalla xirti Bella xikanna Bella la kanna tad-dawl. Rajta id-dawl hija problema kbira. Meta inti għandek popolazzjoni tinfaqa. U f'daqqa waħda nirrealizzaw mhux hekk ġinti l-ewwel imlejt id-dar, l-ewwel student mitru ħal-parti, mbagħad realizzajt li kell għandi kal-20 bġieħ il-madaffi, ġifieri suppost kun bil-kontra. Imma però aħna ġieni niftakar nagħmel low levels bil-lampa tal-petrolju, b'dawk li kienu kollhom ishom mera warahom, u min jaf kemm konna f'periklu ma nafux. U nistudjaw bil-lampa tal-petrolju. Jiena ma kontx naħli ħafna petrolju minn daqshekk. Ma kontx inkwita f'dan is-sens. U lejma ma naħlux imma ġifieri kienet normali. Kien importanti imma kien kruċjali. Ġifieri kien kruċjali. Eżaġerajna. Però dana. Ma nasibx li l-pajjiżi kollha huma daqshekk konsumeristi, pereżempju, dal-aħħar kont Perugia ma missieri. Meta tmur Perugia tħoss li n-nies hemmhekk qishom għandhom naqra bilanċ. Tipo tħoss li qishom aħna 10 snin ilu. Tipo jmorru restaurants u affarijiet. Small island mentality tagħna. Aħna
Aħna għandna small Li man nibilaw syndrome. kollox malajx, ma jmurx Aħna poplu li naħseb jiena u forsi hawnhekk nallaċċjaw wkoll xi ftit naħseb xejn il-papa tiegħek ukoll illi naħseb għandna daqsxejn poplu illi għandna daqsxejn low self-esteem. Forsi hija marbuta mal-fatt li dejjem kien hemm xatt li ħsiebna, ilna hekk milni xek 60 sena biss, allura ngħidu kif ngħidu 60 sena tajt kważi ġenerazzjoni u biċċa oħra. Ġimma tajt xi affarijiet dwar. Imma konna ġifieri tinsiex ommi u missieri, il-ġenerazzjoni ta' ommi u missieri, kienu u tan-nannit tiegħek kienu ibbażati fuq illi jaħdu mal-Ingliżi, jieħdu ħsiebhom, ġej niftakar fis-79 kelli 9 snin fuq is-sur tal-belt, niftakar eżatt fejn kont fejn hemm dik il-gabbana fil-barakka ta' fuq. Naraw l-HMS l-għandin nara n-nanna tibki, żgur kien hemm in-nanna, ma niftakarx kien xem nies oħrajn tal-familja, ma niftakar ċar n-nanna tibki u jiena nibki magħha, ma nafx għalfejn żubbaba nibki nħabba żubbaba ta' vapur li ma nafx x'dieħel jew kienet għax iżu l-istess ikun qudiem u ħjareġ l-HMS l-għandi ma nafx kien ħareġ insomma l-aħħar wieħed. Ġifieri issa aħna f'daqqa waħda, aħna l-istess ġenerazzjoni li mbagħad ridna nagħmlu n-negozju tagħna, ridna l-isptarijiet immexxu magħna, ridna mmexxu ċ-ċivil aħna. Ġifieri u dik naħseb jien ma kabritniex bħala pajjiż, għadna ma kbirniex bħala. Id-nanna kienet qed tibki għax kienet għax tibża li l-Ingliżi mhux se nfendu mhux se nfendu bl-Ingliżi, għax l-Ingliżi għalfejn sejrin l-Ingliżi. L-Ingliżi huma importanti għalina. Kienet surreali. Ġida l-pajjiż biex inkun għandna kollox, mhix xejn, minn dil biċċa boqqa. U għalhekk ninħaraq jien, għaliex minn dil biċċa boqqa aħna għandna l-istipendji, għandna l-benefiċċji soċjali, is-saħħa b'xejn, il-karozzi tal-linja b'xejn, jien naħseb 4 jiem oħra bda qasmna kollu ir-rolli tat-toilet paper b'xejn, ġifieri biex nistrieħu b'kollox, kollox b'xejn. Allura x'in il-problema? X'in il-problema? Il-problema hija li aħna infiżdin, illi aħna ma rnexxinniex, ġifieri rnexxinna f'ċerta sens, imma mbagħad bħala nies, bħala individwi, bħala poplu, ma kbirniex, ma ħadniex rajna f'idejna, għadna sal-lum il-ġurnata. Mela, fuq ta' self-esteem, ma nafx takarx l-ewwel darba l-intervistajtni fuq l-RTK, l-istess ħaġa, bewet wara l-istess ħaġa, din hija l-konklużjoni ta' li għaw dan in-nuqqas ta' esteem, però meta mbagħad inħarsu lej l-evidenza. Sibi, x'aħta tajtni għu Patreons. Iżjed minni żgur. Patreon, all right. Mela, u għandna inħoss li għaw nuqqas ta' xinu? Bħal tan-numri. Eżatt, ma nistax nirrevelaw ismu. Code 55588. Għaw problema ta' esteem u tinħass. Għalija huwa ċertu affarijiet li nara n-nies fil-qasam pubbliku jagħmlu għalija jiena noħodha insult personali u ma nafx kif ħadd ieħor ma nafx demm irid ikollok biex taċċetta ċertu tweġibiet, ċertu aġir, ċertu set, ma nafx demm irid ikollok għalija. Però b'xi mod bħala nazzjon naċċettawha. Inħoss illi biżmien qed naċċettawha inqas u inqas. X'se jinbidel yet to be seen. Issa, il-mistoqsija tiegħi fuq l-esteem torbot ma dak li kont qed tajt int. Fis-sens, illi għalfej għandna nuqqas ta' esteem. Meta tqis li f'60 sena ra x'għamilna. Bnejna sistema sas-saħħa, sistema ġudizzjarja, sistema parlamentari, bnejna ċivil, bnejna ekonomija, l-ekonomija kabbarija. Irna xilna nagħmlu ma kemm l-elezzjoni demokratiċi. Ħares lej is-sawt tagħna. Is-sawt tagħna kollu diżastru. Kulħadd jiġġieled għal milizzjas il-bieraħ kont qed inkellem it-taxi driver li wassalni d-dar. Miskin minn Bengazi, ilu ma jmur lura d-dar 15-il sena. Meta waqa' Gaddafi. Meta waqa' Gaddafi, mhux ma kux 15, imma ilu daqshekk. Meta waqa' Gaddafi, kien supporter ta' Gaddafi, il-mara tiegħu irrapportatu li kien supporter ta' Gaddafi, probabbli ma rridx jaħsel il-platti u xi ħaġa għadek kien ħanċempillu. Arrestaw kellu, spiċċa assista jmur la fucking id-dar, men għandu t-tifla. Aħna irnexxielna wara dak il-kolonjaliżmu Għadu jħobba l-mara. Lit-tifla.
Aħna kemm irnexxielna. Biex ta' Però kemm il-ħaġa rridu nagħmlu biex però- ikollna self-esteem. Pero aħna. naħseb it-tweġiba kważi tiġi in a way weħeda minn ma nkunu qed nivvintaw il-rocket science. Naħseb li l-iktar ħaġa li ġranna kien illi dan is-sens ta' kontroll li kien fidejn l-Ingliżi, il-kolonizer ġdid tagħna sar il-politiku. U saru l-istituzzjonijiet, għal żmien kienet il-Knisja. Knisja. Naħseb jiena kamel xi ħaġa illi jiena naqbel miegħu Joseph Muscat kien li sekularizza il-pajjiż u ma kenniex bżonn iktar l-endorsement tal-Knisja, il-fatt li jkollok l-Arċisqof irid ikun fl-attivitajiet jinnaf tal-ftuħ forensika, tal-ftuħ tal-Parlament, daw l-affarijiet jiena m'għadniex nifhimhom għax ovvjament hija fl-opinjoni tiegħi mhux sew għal reliġjoni oħrajn li huma rappreżentati wkoll. Jirrappreżentaw numru ta' nies f'Malta. Però l-Knisja hemmhekk issu sabet posta sekularizzat, il-pajjiż sekularizza, il-Knisja ma ġustat ruħha u dik naħseb hija waħda mill-challenges kbar. Il-Knisja sabet ruħha li ma tistax tikkontrolla b'dak il-mod, m'għandix sej, u sej mhux bil-forsa li jissuq il-karozza u jidħol quddiem il-President l-Arċisqof, we're not talking about it, imma ġifieri s-sej li kellu fil-moralità, fil-lażliet li għandhom xebħa jew tixbija ta' moralità fihom, hemmhekk tilfet is-saħħa l-Knisja, ma baqgħetx the point of reference kif kienet fi żmien in-nazzjonalisti. Is-sekolarizza. Dis-sekolarizzazzjoni inti tqisha xi ħaġa pożittiva. Skur. Li però l-kollateralità kien illi inħoloq vejkum u dak il-vejkum ma ntela minn xejn. Anzi, dak il-vejkum intela minn dal-ħafna kornuti korrotti li nejku dal-pajis. Iġifieri dak l-spazju minn flok intela valuri, minn flok intela b'filosofija, b'ħsieb, b'viżjoni, dan ħoloq dal-spazju. U dawn il-ħnieżer minn flok kien mimli dal-valuri li setaw jiġġieldu dal-mikrobu, jissabu ruħom f'ambjent fej inti bħala parassita stajt tagħmel xalata. Għaliex din l-istituzzjoni tal-Knisja ma baqgħetx iżżomm ċerta pożizzjonament, l-Akkademja ma żammitx biżejjed, ma baqgħetx b'dar rol b'saħħtu biżejjed. U allura sa Kien hemm xi punt fejn l-Akkademja kellha rol. L-Akkademja ngħidlek, aħna fost l-istituzzjoni bħala università, ma mhux dejjem kienet università, l-università ilha xi 250 sena, ma mbagħad plastik għandek 200 sena oħra illi kellek kienet kolleġġjum insomma. Malta għandha fost dan l-iktar iż-żmien aħna qed ninżawġ kulħadd jista' jinżawġ. Hawnhekk żona liberali ħafna. U fil-fatt fl-aħħar nispiċċaw Asfur Franċiż, dak. l-Coq Sportivi. Le, ma ġifieri u kellek din it-trasformazzjoni kbira fejn. Ma ġifieri l-Akkademja żgur li kellha sem, ġifieri ħares li l-Parlament l-grupp parlamentari fit-tul. Ħares li l-moviment tal-istudenti f'dan l-Università, il-KSU, li għadhom il-sallum il-ġurnata. Allora kif għan irraparaw daw l-affarijiet kollha xed ngħidu mela hemm vakum ta' Odu, lek ikum ilek xawtajt qed infittxu soluzzjoni qasta fint. Mela qed ngħidu hawn dal-vakum ta' valuri minn nuqqas tal-Knisja. Fl-assenza ta' framework ta' valuri daħlu essenzjalment il-korruzzjoni, il-flus, konsumerizmu jiena kikun zid u individualizmu sfrenat li huwa biex ta' il-kuġin tal-konsumerizmu. Il-konsegwenza li il-pajjiż minkejja l-ħafna kisbiet li t-tnejn qed naqblu dwar u ma' ħafna nies hemm barra li jaqblu dwar xirnexxu li jagħmel dan il-pajjiż. Issa isu qabad din ir-rotta ta' tnawwir. Però, isu jek naqtaw qalbna issa wara da xogħol kollu, tipo xi żoppu. Idu naraw kif ħansewwu dan il-proġett li tantana, proġett Malta. Jiena naħseb illi biex tagħmel dak għandek bżonn il-leadership u jekk għandna skarsezza kbira f'dal pajjiż,
apparti x-xita hija leadership. Ġifieri aħna maċċanna leaders u leaders mhux qed ngħid biss fil-Knisja fil-partita, aħna hemmhekk nibdew naħsbu. Għalkemm meta tibda tara x'għandek min qed imexxi, meta nitkellem fuq X'idilek miż-żewġ mexxejja inti? Jiena ngħidlek x'jidher li miż-żewġ mexxejja. Jiena kelli aspettattivi baxxi fuq Bernard Grech immollihom li, kelli aspettattivi għolin fuq Robert Abela ma baxxihom li. Ġifieri jiena Robert Abela kien would have been, ġifieri kieku jiena delegat tal-Partit Laburista kont nażel lilu mhux il-Chris Fern. Għalli ma raġuni. Għalix kien għadu żgħir, għalix nafu jiena kont għamilt il-biografija ta' George, il-papa tiegħu George Abela, u iltqajt miegħu kien dejjem persuna avukat, spint, bnidem eċċitanti, crispy, żagħżugħ li qed jikber ħafna, però fil-waqt li ħadd ieħor forsi kienet toħodlu 20 sena biex jizmantellawh, dan żmantellawh wara ftit. Ġifieri dan ma setax jimmanagja, ġifieri because the proof of the pudding huwa meta eating. Le mhux biss, meta tmur biex tiddiġerija, hekk toħroġlokx sew jew le. Ġifieri il-prodott li beda joħroġ minn Robert Abela. Wara id-diffikultajiet li sapruħu f'ċerta minnhom tortija u ċerta minnhom intortament, ġifieri situazzjoni tal-gvern ta' Joseph Muscat, li ju kien parti minnu ma noqodux nilabu bil-bżallu, u kien konsulent, kun konsulent tal-Prim Ministru, għallex ma tkunx ngħidu hekk il-konsulent ta' Sofrito, rajt u jagħmel it-toast, ġifieri kien konsulent tal-Prim Ministru. Ġifieri Ma l-imparti tħoss li ġestixxa ħażin. Illi ma kellux, kien kon naħseb li se jagħmilha, ma kellux is-saħħa biżżejjed fil-partit, jien naħseb qed ibati mill-legat ta' deċiżjonijiet li kien għamel missieru meta kien għall-Partitari Laburista ittradixxa lil Alfred Sant u fil-każ tal-Partit Laburista you never betray your leader. Laqas Mintoff ma rnexxielu jittradixxi għalihom għal-fatt li kien se jieħodha kontra Alfred Sant, Mintoff sar outcast, Mintoff qed ngħidu, mhux qed ngħidu. U għedha tajt li Robert Abela wiret sejħulu id-dnub kif jiperċepuh il-Partitari Nazzjonali u Laburisti ta' missieru. Jien naħseb ara. Tipo ma jafdawx. Ara ngħidlek biex inkun għadna kollox. Ġifieri biex inti tilbes iż-żarbun wara Joseph Muscat huwa diffiċli ħafna, ġifieri dan rebaħ 10 elezzjonijiet, ġifieri issa tista' tgħid fi-2022 Robert Abela rebaħ bl-ikbar maġġoranza ma dik kienet momentum tal-Joseph Muscat. Ġifieri bla dubju ta' xejn, ġifieri li rebaħ l-elezzjoni Robert Abela ma kienx kollha tiegħu, mhux ma kellux sem ta' imma kienet il-karozza nieżla bla handbrake nieżla l-isfel. Lilin mill-fatt li qed nikkontrastaw jew inti qed tagħmel il-kontrast tiegħek ma' ex-Prim Ministru li kien popolari ħafna, karizmatiku, dinamiku, eċetera. U li għamel affarijiet pożittivi wkoll. Lilin minn dak il-comparison li qed tagħmel. Għalfej kellek l-aspettativi għoljien, u spiegajt li għalfej għax kont il-taqqa miegħu kien krispi, eċetera, eċetera. Ma ħax deċiżjonijiet li jtajjar ċerta nies. Min kellu jtajjar? Ġifieri nies li llum il-ġurnata qed nitkellmu fuqhom li kienu responsabbli, kemm li kienu membri parlamentari, kemm li kienu fil-kabinet. Ġifieri ma sabux, ma twarbux, ma tneħħewx kif kellhom jitneħħew. Jina lija kellu jagħmel clean cut ma' Joseph Muscat. Ġifieri u dik ma setax jagħmilha, ovvjament kellu jagħmel l-irtirata. L-intuizzjoni tiegħek x'inhi li huma ħbieb? Le xi ħbieb, le mhumiex ħbieb ta'. Ġifieri jekk għamlu ħbieb vera hija xi ħaġa li ġrat riċenti ħafna li xien għandi informazzjoni ċara u kristall u minn sorsi tajbin ħafna illi bejn minn l-MPs kienu ħajrikonċiljaw id-dera kienet fil-pubbliku, speċa dik xtaqu jgħatu. They needed each other, u ġifieri Robert Abela kellu bżonn il-Joseph Muscat għaliex kif qed ngħidu. Joseph Muscat kien għadu kbir wisq għall-Partit Laburista u għall-Partitari Laburisti huwa kbir wisq biex inti toħodha miegħu.
u defenda l-Joseph Muscat diversi drabi. Umbat, ovvjament, Joseph Muscat kellu bżonn il-Robert Abela minħabba l-kwistjoni tal-qrati biex ovvjament kollu l-endorsement biex ngħidlek jowħa il-comfort illi il-Prim Ministru mhuwiex jgħat parti mill-front kontrih. Ġifieri he needed that ukoll, ġifieri kellhom bżonn il-xulxin. Joseph Muscat darba qalli u f'intervista fi ktieb li kont kien inkiteb dwaru ta' wara xar snin mexxej tal-Parti Laburista kont ktibt fih, kien qal li huwa Machiavelli għalih kien huwa għodda. Ġifieri u Machiavelli jitkellem mod ċaru, ġifieri Kwotata li fil-ktieb? Iva, ġifieri u jitkellem dwar il-fatt li Machiavelli kien importanti. Fil-fatt jiena Rajt di Machiavelli? rajt The Prince tiegħu, ovvjament. Mhux dak nasbal dak kienet jirreferi, Għal dak li qed jirreferi Machiavelli kiteb xogħlijiet oħra. Ma Machiavelli kien Machiavellian. Jista' jkun illi Il-mikrofon? x'qed nagħmlu hekk. Hekk tajjeb. Jekk tiċċaqla miegħu. All right. Machiavelli. Isma' dik għax qed tfixkilni. Din ta' Le Pen. Jejja, Fujiko dik. Fuxi? Fujiko. Aħna konna nafuha Margot. Margot. Ma il-verżjoni Ġappuniżi hija Fujiko. All right. U dina dik ovvjament hija Francis. Marija Ħanina. Dik huma. Ma ma nistax nifhem għalfejn qegħdin hawnhekk. Is-sagru l-profan dik l-umanità kollha. Nixtieq nkunu għaddisin, però fl-istess ħin hemm il-parti bestjali tagħna. Holy Spirit x'inhu? Qatt ma ħsibta, but you are quite correct, my friend. Qatt li Trinità prosit. Imma mbagħad minn naħa l-oħra x'imbagħad tissemmi lil Bernard Direk mhuwiex l-iktar bniedem illi kif jidħol fil-kamra jixgħala l-kamra. Però jiena naħseb huwa t-tip ta' leadership li llum il-ġurnata għandek bżonn. Ġifieri aħna issa daw tip ta' leaders li huma ta' karizma kbira u dan kollu naħseb issa wasal iż-żmien illi nifmu illi pajjiż ma jitmexxix minn dawn in-nies, jitmexxa minn valuri, minn kunċetti. Sa tajli perfett Bernard Direk, ovvja. X'għandu bħala leadership, bħala kwalità fit-tmexxija tiegħu li tara li xi ħaġa fijabbli spiexna. Ngħidlek ara jekk nieħu kemm ngħid sentenza fuq Robert Abela. Robert Abela għad għandu żmien to redeem himself, fis-sens li għadu fi żmien illi he picks himself up. Naħseb qed jipprova issa wisq jagħmilha billi jiġbor dawk in-nies li tilef. Rajna numru ta' nies li tilef, li ħad deċiżjonijiet li weġġawhom, qed nitkellmu fuq l-lutenenti tiegħu. Ronald, il-Combs tiegħu, neħħieħ, il-Nigel Vella li kiteb fuq il-Facebook illi wedu li kien se jkun CEO mbagħad iddeċidew li jagħmlu Leonid, Vici Cap missemmew diversi nies, Foston Clifton u oħrajn, waħda dawna ġew relegati għaliex rid jagħmel l-Alex Ħaġis Saliba u Ian Borg għaliex dawn huma aktar viċin ta' Joseph Muscat. Kellu Ramona Tart illi il-neħja, mhux neħja minn telqeti minn presidenti ma fil-verità id-dinamika minn barra tidher biċ-ċar illi dat jipprova jiġbor il-kor. Meta tiġbor il-kor, il-Labour Party bħal kull partit kbir ieħor ma jerbaħx bil-core vote tiegħu. Vera għandu core vote ikbar, ma terbaħx bil-core vote tiegħek. Inti terbaħ bil-nies li nexxilek tieħu mill-kamp ieħor. U Joseph Muscat dak li rnexxi lieħu, lock, stock and barrel, popolazzjoni sħaħ, il-komunità ta' diżabilità, il-komunità tal-gejs, il-komunità tan-negozji żgħar, u dawn kollha marru għand il-Partit Laburista. U qas kien ikellem il-kor. U meta tara il-kampanja tiegħu ta' 2013. Għax il-kor jibqa' lejali il-Labour Party mhux bħal Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista il-kor tiegħu huwa ħafna iktar fluidu. Storikament u dan kollu, ġifieri il-Partit Nazzjonalista kull elezzjoni li rebaħ f'daw l-aħħar 30 sena, 40 sena, rebaħhom b'alleanzi illi kienu alleanzi eġġi ħafna, ġifieri imma tifhem. U mbagħad għandek issa dak il-Robert Abela, ġifieri jiena naħseb li strateġikament qed jagħmel żball li imur bissa l-kor. U fl-MPs kienet ukoll naqra dik it-tattika, ġifieri meta bdejt tara f'daqqa waħda r-retorika bitmur minn
Mi kont qed ninnota, kont tmur minn speċa ħafna klim ta' moderazzjoni u nippolitiġizzaw kollox u daqshekk tribalizmu u anka it-tip ta' nies li kien hemm bħala parti bit-ticket kellek il-Steve Ellul u l-Clint li speċa kellhom din il-bixxa ta' Anke l-dawk kremma jom, remjom mbagħad prova jiġborhom. Ġifieri kemm Steve Ellul u kemm Clint, ġifieri narġnajt minn barra, ġifieri mhux għax għamlu xi dikjarazzjoni bil-miktub daw ma kienu ċari, mbagħad Steve Ellul għamlu tal-infrastructure, ġifieri dal-ambjentalista li l-platform tiegħu kien kollu fuq kif se nagħmlu kullum kien bil-ħaxix. Rajtu ESG u dal-motetti jispiċċa qed joħseb it-tarmak. Forsi juhuna għaxi konsiderazzjoni. Meta konfrontajtu fuqa għalli eżad dak u jina najdlu zeggek. Inti issa ikkondizjonat bit-toroq li tittibni, bil-konkos li tittamel, bil-pilastri tal-ħadit. Ma tajtux beneficju ta' dubju? Inkun nista' nagħtih il-beneficju ta' dubju. La darba jibda jopera? Meta nistidnu u jiġi. Għax ili jiżloqli jissu sapuna imma jiena hekk għandi xi ħaġa fit bħalek, fit u persistenti bħalek. U allura jħassra aħjar jeħilsu minni u jiġu għall-intervista minni. Issa Bernard Grek. Bernard Grek, ġifieri, għat nitkellmu fuq proof of the Taf xwit forsi tista' tieni żewġ sentenzi biex nifhem għalfej mhux Fern. Fern għamel ħabta kien jidher pjuttost biex ta' l-aħħar balwark tal-ġustizzja u korrettezza fil-Labor. Għax salvaċu. ċit kafe? Taf xirrit. Morsa toilet. Ma xtaq. Kat, ma da sekk. Kat u tlat. Nistammur wahdi. Il-bniedem minn ħsieb mhux wis aktar minn xadina bla sur. U l-gazin irina inqas xadini u iktar nemmi. Għalet, kull narda ġimma falaxija fejn id-dibattu minn kollox. Drejt kurrenti, storja, politika. Laqwa li l-ħsieb, u għastan naqreb li l-verita. Il-kazin kull narda ġimma flaxija fid-29 fuq Tokis. Il-fat li għedin episodju 170 u kemm Madonna għedin. 173. 173 għedin. U għadni nuħu gost naqblu men, u miraklu. Deħlina l-4 snin. Jina kalkulajt illi mela jinat għax ovvjament da illi Larry King għamel mal-50,000 intervista. 50,000. Illi narom ħafna jina, biex nkun onest. Imma ġiviri dan għamel 25 xandar, 25 sena xandar, ġiviri u għaparti jek kien jgħamil programmi oħrajn. Jina kalkulajt li għamil 3,000 intervista, 3,000 slot ta' intervista. Zgur, għax inti meta tagħmel l-intervisti tiegħek, meta tagħmel program tiegħek ikun hemm nies varjati. Le mhux nikkalkula n-numru ta' guests, għax dawk naħseb jitilgħu iktar. Ma mhux numru ta' episodji. Qed ngħid mhux episodju, qed ngħid slots li kollhom temi. Milhekk programm jien għandi 4 temi, dawk qed noddhom bħala 4 temi differenti. Fihom ħafna drabi jkun iktar minn persuna waħda. Jien l-iktar l gost niġi fuq il-programm tiegħek, meta kun hemm Peppi, għax ma naqblux fuq fucking ħaġa waħda. X'taħseb fuq? Fuq Peppi, li fuq ħafna affarijiet jiena diametrikament oppost, naħseb li rridu l-istess affarijiet u naslu għall-istess konklużjoni, imma alla ħares pereżempju nintilfu l-busket jiena u Peppi għax ma noħorġux jew ma noħorġux. Peppi mhux se jseb it-triq żgur. Minn ġol busket. Sarraħmu. Le, ma jekk ngħid l-eminu jgħid ċelluk. Isu, ma nafx, narana jisna il-delta xurxin kważi, issa nċempillu għal-parir, nistaqsieħu, għek, ġviri, imbat meta niġu għal kif nġestixu l-politika, kif nħarsu lej il-politika, kif nħarsu lej il-soċjal, kif nħarsu lej. Però għandna kuntesti differenti u kol ta' ġviri apparti li jkollok il-karattri differenti. U kif qed tajt inta ġviri fil-verità, ġviri kellek tajt li inti u Peppi ma narax ħafna differenza bħala final destination. Imma dana bħal Google Maps li tista' tgħaddi minn 3-4 toroq differenti. Però ġviri Peppi għandu livell ta' empatija straordinarja. Ġvirina naħseb li l-empatija li għandu hija problematika.
għaliex jempatizza wisq. Però li kont se ngħidlek huwa li ġej minn kontesti differenti wkoll. Ġifieri aħna ġejjin minn background storiċi differenti. Ġifieri Peppi għandu llum il-ġurnata naħseb xi 10 snin ikbar minn xi 64 minn ser żball. Ġifieri allura huwa titkellem ma' persuna li mbagħad inti għandek 25 sena nqas minnu. Ġifieri fimt l-esperjenzi u anki l-kuntest. Naseb jiena utnej dinatura xettiċi u dinatura polemikużi u għanna naħseb din il-tendenza li jekk il-kultura sejra xelluk, mela ħankun xettiku ta' dak il-moviment u mur l-lemin. Ovvjament u trabba f'epoka fej per eżempju kien hemm ħafna dominanza tal-Knisja, per eżempju, kien ħafna dominanza tal-konservattivizmu kontra l-gays, kontra n-nisa. Meta illum. Però ġilidhom hew. Le, u ġilidhom, le, u kien minn wieħed mill-ftit li kien jitkellem per eżempju fuq dritt li l-gays jiżżewġu fuq fuq divorzju, tkellem fuq daw it-temi, fuq il-ħaddiem u drittijiet tal-ħaddiem. U naħseb li kieku jiena kont ngħix f'dik l-epoka kważi żgur. U naħseb anke meta kont pereżempju dar Tommy ta' Majsi, speċa dik kienet il-politika tagħna kienet pjuttost progressiva ta' xelluk, speċ tali kulħadd għandu jiġi trattat l-istess, b'dinjità, everyone the same under the law, daw l-affarijiet kienu importanti. Illum li Kienet ħelwa dik id-dar. L-istja dar leġendarja, every so often. U l-ġrali l-peress li ġejt inti fuq il-kazin u tkellimna fuq ommi, għamilt naħseb xi jumejn qabel ma norqod niftakar f'ta' Majsi. Aħna ta' Majsi kien ikollok pereżempju il-bib dejjem miftuħ. Il-bib ta' Majsi dejjem miftuħ. Il-viri għamilna ġimgħat ma nafux fejn iċ-ċavetta. Ek. U bat, il-mejda tal-ikel, ġviri, ħdejna il-reklam tal-United Colors of Benetton kien għalla ċassu boring. Aħna kollox kien ikollna, islamiċi konservativi. Kollox, ġviri taħlita, u kullħat ġejji, kollu ġirrien, kollox. U bat, bil-lejl, Meta mor nordu, għallu nisraq din kullum kien fis-salut, kellna dik il-kamra zaħira tat-television, kellem għalla divan zaħira, xaqnej ma xurxine. Kellu pittura missieri kemmek. Kellu pittura ma kullum kien. U dak kien vantaġġ kbir li tikber f'dik id-dar. Għax inti dak iż-żmien ma konx tikkonċepija, missieri mhux ħali u mhux materjalist mhux xejn minn dan. Imma l-unika investiment li kien qatt tagħmel missieri kien ta' dat tipek li kien għamel sound system mad-dar kollha. Iva, niftakar. Kollha, kullum kien jrid tmur fejn tmur tisma' x'ismu u bis-switches hekk u tbiddel fejn tixtieq li għal dak iż-żmien kienet avantgard ħafna. Imma l-mużika għalih kienet importanti ħafna. Allura int kont tistembaħ il-ħadd filgħodu, alla Vivaldi għaddej. U inti ma tafx li d-dinja mhux hekk, inti minn li kulħadd hekk jistembaħ bil-Vivaldi u bil-Figaro. U alla missierek għaddej minn li seba' minn fuq s'isfel zaqqu barra ma d-duffi għaddej hemmhekk għaddej pinġi. Allura inti tikber fl-arti, fil-qalba tal-arti. U l-famużi parties. Inti ġieli ġejt wieħed minn dawk il-parties. Jiena inkolonez ġejt darbek Minister Żball u d-dejjat. Għalfej? Għax jina minix bnidem soċjevoli, jina ma nħobx il-parties, ma nħobx ħafna nkun ma faffariet li jkunu soċjali, ġifiri fejn. Imma kienu kien nis interessanti, yes. Kienu hemm nis, ġifiri ħafna nis interessanti. U missir kien il-bezzik il-libsa tal-Arab, twila. Dik ġilin il-bisa jena. L-istess wahda. Mux l-istess wahda. U niftakar li l-ek, għax jina mbatt, jimeta kont student, kont niġi mor nistudjaw jiena Emma u studenti oħra ma l-iktar konna nkunu jiena Emma u Francis konna nistudjaw. Konna nipruvaw nistudjaw x'ma kontx inħallihom biss jien. Imma ġifieri u niftakar li lek tiġi mill-iskola, ġifieri bil-ingravata naħa u rasek in-naħa l-oħra u l-kaxkar il-saċil minna l-oħra, ġifieri. U apparti jekk insejt ħaġa tommok, forsi mhux insejt hija ovvja. L-annimali, ġviri, ma kienx biss tospita tfal li għandhom problemi dan kollu, kienet probabli l-ewwel foster carer ta' Malta, mhux probabli kienet żgur l-ewwel foster carer. Imma anke annimali niftakar darba minnhom għattusa tagħna tamba ma stajniex insibu tarfa ta' ħadd hemmhekk, niftakar laqata without a bat of an eyelid. Ġifieri tamba tiegħek kienet. Tamba tiegħi kienet.
Mbagħad kienet jew l-naf ħarbet ma nafx ġara la xi ħaġa. Kienet mqarba tagħha, kienet fuq Kienet tagħha. Eħe. Fuq tagħha. Ġifieri dik id-dar meta ngħaddi minn hemmhekk mill-mossa ngħaddi dak id-daqsxejn saqaj u għandu ċerta ħlewa. Nostalġija. Nostalġija. Bernard Gregg. Proset, Ostra, rnexxielek għax taf kemm ilhom jikbu fuq l-screen Bernard Gregg, tinsix Bernard Gregg. Minix kif għadt, ġifieri mhux l-iktar bniedem mhux il-persuna li jidħol hemmhekk u jibdew jixtalu. Ma kienx jistiednu l-parti missieri naħseb. Le. Imma huwa persuna li f'daw l-aħħar snin irnexxielu jiddifjużja ħafna mill-fazzjonijiet mhux li jkun hemm ġo partiti, għax il-partiti dejjem ikollhom il-fazzjonijiet. U dejjem, ġifieri inkluż il-Labour Party, inkluż l-ADPD, inkluż meta jibdew jikbru dal-partiti iż-żgħar, kollha se jkollhom il-fazzjonijiet. Fazzjonijiet mhux biss ideoloġiċi, ma anke fazzjonijiet ta' kif jirrelataw ma' xulxin. Imma irnexxielu jikkalma speċjalment il-wing biex ngħidlek ta' Adrian Delija tal-Vitals ġitu tajba u kol ġitu u manager tajb ħafna fej Adrian Delija was on board, allora id-diffjużja ħafna minn dak. U n-nis ma jivvotawx għal-partit maqsum, n-nis ma jivvotawx għal-partit. Ġifiri dik hija fatt. U issa mill-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li realizzajna illi il-Partit Nazzjonalista huwa papabli għaliex m'għandux. Taħseb li ġara ma jekk jiena korrett, jista' jkun li jiena skorrett, in-nies ma votawx iktar għal-nazzjonalisti imma kien hemm ħafna aktar nies illi jew ma votawx il-Labor, jew votaw il-Kassola. Plus li kellek il-Mezzola, il-fenomenu Mezzola li hija. Mezzola hija parti mill-Partit Nazzjonalista. Però hija fil-fema tiegħi inti żgur li tafa, żgur ġieli kellimta, żgur li ġieli rajta topera f'kamera u hija għandha l-pjaneta u għalija nnifisha. Ġifieri jien ma kont mort intervista ħaduni biex nintervista għat immur Brussell, insomma, u għat tappax għal-40 minuta intervista, insomma, kelli bżon. Imma insomma, kienet esperienza, ma l-ikbar esperienza li kelli mux bis l-intervistajta. U kienet intervista ftit wara li kienem dik il-bicċa xol tal-Izrael meta marret wara l-invażjoni tal-Hamas u dan kollu mbagħad l-Izrael għamlu l-ħerba li għamlu. U li għadhom qed jagħmlu allegatament. Però jiena rajta mort f'attività bħala outsider għaw kien jisu business breakfast biex niftehmu u rajta tober ġudiet jitkellem ma' nis ma' CEO tal-Boeing u jikellmuha fuq jindirizzaw bħala Roberta tal-IMF. Din il-mara mhux biss irnexxiela tasal f'uffiċċju kbir ħafna imma irnexxiela tiġġestih b'mod straordinarju. Ġifiri hija an edge above a lot of people. Bħal kulħadd ieħor għamlet deċiżjoni politiċi forsi. U anke xi speċ ta' winner. Il-winner ġeneralment in-nies li jerbu jiġbdu. Tmur hemmhekk se tindirizzak bħala John, bħala Andrew, se tindirizzak ġifieri tiftakar in-nies. Ġifieri dak il-fil titkellem bil-Malti mal-Maltin, m'għandix żisonejk. Fl-istess ħin in the meantime qiegħda tara politika tajba l-Malta. Marreta, ġifieri fl-istess ħin kienet marreta, dak iż-żmien kienet jippruvaw jagħmlu negozjati marreta tal-Ġordan, bravo, ġifieri fil-qed titkellem marreta tal-Ġordan, fil-qed titkellem ma' grupp, konna grupp ta' akademiċi morna hemmhekk jiena ma' sħabi niltaqgħu magħha. Dil-mara hija. Ma tara ħadd tiġi lura. Jiena nara, għanajlek di spekulazzjoni kbira. Roberta Mezzo naħseb l-Europa għandha bżonna, ġifieri jiena semmejt illi l-Europa għandha bżonn lil Mezzo. Għandha bżonn Mezzo. Ġifieri għandna dert kbira, għandna xuttaġni kbira ta' leadership, inkluż fl-Unjoni Ewropea. Ġifieri jekk ngħidlek semmi li 5 Prim Ministri, probably semmi li tal-Italja, għax inti tara bħala gustuża, probably, ma ġifieri tifhem imma hemm ċans kbir li jekk ngħidlek minnu l-Kanċiller tal-Ġermanja, jekk minnu l-President tal-Franza, jekk minnu Kol Macron, min imiss. Ma nafx. L-iktar wieħed tan-nejk imma Keir Starmer.
tad-Danimarka. Daja fjedu li dejjem. Schulz li kol għalla ta' xisimaw ta' Merkel. Imma ġifiri, ma ċandek il-Merkels Merkel. ta' dawn ma ċandek il-Sarkozys ta' din id-dinja. U allura palissa U tara tal-kalibru ta' Sarkozy? jiena nara f'kalibru ta' għanajlek il-president parlamentari li hija l-ekwivalenti ta' min ikun qed imexxi il-Kongress ġewwa l-Amerika, ġifieri qed nitkellmu fuq livell enormi ta' konjizzjoni ta' xed jiġri, ta' understanding tal-politika Ewropea u internazzjonali. U fl-istess kien tikoll il-ġobon, il-ġbejna jew x'qaltilna li saret Malta, il-ġbejna ta' Malta x'għamilna Marija Madonna għaġeb talla l-ħabba l-ġbejna, imma insomma, laqas fuq l-ġbejna ma rnexxinna naqblu f'dal pajjiż. Dan nek vera ma nsegwix, jaqas nkun nafx xiek jiġri. Eġri il-ġbejna saret il-ġbejna tal-baqri u ma nafx ta' min tal-Mose u ma nafx ta' min saret ingħatat it-timbru f'daqqa waħda di li hija rikonoxxuta bħal parmeġġan tal-Italja, sakemm ma kontx naf li parmeġġan huwa xi ħaġa minn tiklu daqshekk, tifhem. Imma u stanna l-ġbejna. U ma qbilniex protected after EU accept application. Issa protected jew li xorta konna sneglu ma għajtu għal-EU, ġifieri aħna niġu Xi privileġġ tik il-fatt li l-ġbejna tagħna li l-politiċi kellhom fuq xi jitkellmu. Għaliex Alexa Ġussaliba ma L-isem proteċivi, ġbejna ġbi ħadd ieħor ma jista' copyright. Patent. Tipo ma tistax tajt li hija ġbejna. Ma tistax tuża parmigiano jekk ma jkunx actually parmigiano. U ma tistax ġbejna jekk ma tkunx. Ġbejna tan-naċ jekk ma tkunx actually. Xi kwalifika xi ħaġa bħal ġbejna tan-naċ tkun magħmula pereżempju għawdex, ma tafx. Il-fact checker u fejn hu il-fact checker lejla. Isma. Tajnilu qalbu. Issa, jek tiġix Malta jew le, naħseb jiena at some point tiġi Malta iva. Meta tara li hemm possibilità li jsir Prim Ministru. Però mhux il-moment fejn il-Partit Nazzjonalista jbiddel il-leader ta'. Jien naħseb il-moment fejn il-Partit Nazzjonalista jtieb l-istrateġija ta' komunikazzjoni tiegħu fejn jagħmel aktar ċara ta' what the party stands for and what it doesn't stand for, fejn il-Partit Nazzjonalista jarġa' jibda jitkellem fuq ċerta issues u jpoġġi barra fuq ċerta issues, itejjeb il-kandidatura tiegħu, dak huwa l-moment, mhux il-moment li bidel il-leader. Le, kienet pjuttost hekk waħda minn dawk il-konverzazzjonijiet li jkollok taf kif wara tieħu żewġ grokkiet. Tajtu ġilura jew. Biex kienet iktar kurzita mill-li dikja l-ħaġa. Pero għanajt ħaġa li 99.9% naħseb 100% musa taqbel miegħi. Dal-pajjiż għandu bżonn in-nisa biex imexxu. L-ikbar problemi li għandna hija small man syndrome biex ma ngħidx ħaġa oħra ħalli nkun polit. Le tkunx polit fuq il-podcast ġiħalla. Għandna diffikultà u għandna egos kbar f'dal-pajjiż. U dal-pajjiż l-egos ġejjin mill-irġiel ħafna minnhom. Jiena ngħid li kieku dal-pajjiż għandu ħafna aktar nisa li huma kompetenti ovvjament. U tiġix tajt li għandhom iċ-chances, għax mhux vera għandhom iċ-chances kif għandu raġel. Xiġifieri, għandha ċans mara. Imma għalfejn taħseb li dik Għażgur li għax bħalissa mhux dik il-chances nistgħu nitkellmu speċa xi framework politiku għandna bżonn hekk. Il-kurzità tiegħi hija għalfejn tiddeduċi illi biex ikollna tmexxija aħjar ikollna għandna bżonn in-nisa. Għaliex u da ħafna nisa ma jaqblux miegħi wkoll biex inkun għad kollox. Imma għaliex jiena naħseb illi il-mara tul is-sekli, tul is-snin, mhux għax hija xi ħaġa ngranata fil-ġenetika u dan nejk, imma tul iż-żmien il-mara kellha tiġġestixxi ħafna iktar affarijiet. Tifhem, ġifieri taħdem, hija l-homemaker, ħafna drabi hija l-ekonomista ta' ġoddar, hija wkoll dik li toħloq kalibru u bilanċ fejn jitlu il-konflitti mela jġildu t-tifel u l-missier, jew jittifla l-missier u l-om hija l-peacemaker, fl-istess ħin tħosseb il-familja. Taħseb li huma moderaturi aħjar. Huma moderaturi aħjar, jaraw ħafna iktar l-angles differenti. Apparti jekk għandhom sensittività
biex jisimaw ħafna iktar, għax ovvjament tul iż-żmien ġiet mistennija minnhom illi jisimaw iktar, mhux għax hija xi ħaġa narġa' ngħid implantata fil-ġenetika. U allura naħseb jiena hemm pakkett Għalfejn spiċċajna f'din is-sitwazzjoni, ma skontok. Għax kien hemm din l-idea u minn dejjem illi ir-raġel huwa l-protettur, li l-kaċċatur u l-marajja dik li tieħu ħsieb. Hija in-natura li waslitna biex ikollna daw is-sistemi soċjali. Hija natura, ġifieri għaliex fl-antik. Ġan aktar b'saħħitna, aktar violenti. Għax fl-antik kienna dal-istint predator tagħna u ta' ċerta aktar saħħa. Allura kellek dan il-fattur. Biżmien dak l-element ta' saħħa ma baqax importanti, ġifieri m'għandix bżonn inkun b'saħħti biex naħdem fl-insurance jew biex naħdem il-bank, jew biex inkun għallim, jew biex inkun technician, m'għandix bżonn dawn l-affarijiet. Imma biżmien baqgħet dik u ovvjament kienet komda l-irġiel, l-irġiel baqgħu jimbuttaw l-isfel lill-mara. U allura jiena għalija. Inti taħseb li hawn ħafna irġieli huma kuntenti pereżempju jaħdmu 12 sija kuljum fl-insurance? Ma taħsibx li hawn ħafna irġieli għadu lek kemm nixtieq ma naħdimx. Jistgħu jagħmlu hawn. Jistgħu fl-ekonomija li qegħdin fiha hija naqra impossibbli. Ma nafx inti taf biha u the Nordic Paradox? The Nordic Paradox huwa dal-istudju li ġi formulat fi ktieb. X'lu huwa? Għax li kan nimmaġina fuq xi. Huwa speċa the Nordic Gender Paradox. Fej inti bħalma taf il-pajjiżi Skandinavi huma l-iktar pajjiżi fejn inti għandek l-opportunità tkun li trid. U li sabu li iktar ma tinħeles is-soċjetà, iktar in-nies imorru lejn il-poli li tradizzjonalment marru. Ġifieri n-nisa imorru iktar infermiera minn nisa tagħna, imorru iktar għallima tal-kindergarten minn nisa tagħna, u l-irġiel jekk hemm pereżempju xogħol li fih riskju li daħaj jmorru x'imkien fl-imwarra bħajqattaw l-irġiel xort kollha hemmhekk imorru. Jiġifieri jiena nemmen li hemm proklività naturali għal-riskju, għall-vjolenza, għall-kompetittività, eċċetera. Però biex imbagħad mhux nikkontradixxi li nnifsi, ma biex nagħti naqra pis għal dak li kont qed tajt fid-decision making process. Jiena kurjuż inkun naf li jekk ikollna iktar nisa, ġifieri jiena naf li fil-household tiegħi pereżempju, il-fatt li għandi l-Marija, mhux kollox fucking ta' rasi, u mhux kollox nibqgħu dejjem ġedda l-ħajja. L-ħars m'hemmx Marija. Ma naseb għal-Marija biex indoqna qatrumbetta tiegħi ukoll sewwa. Naseb jiena nħu ċertu riski. U jiena għandu ċertu outlook, u jiena għandu ċertu. Il-kontrabilanċ. Hemm da l-kontrabilanċ. Imma jiena spjegali mhux ġifieri. Leħ nipprova Le, spjegali dan il-fatt li inti il-postijiet ta' tmexxija huma dominati mill-irġiel. Ġifieri għax hemm min jgħidli in-nisa mhux għandhom iċ-ċans u inti qed toqgħod. Ma spjegali allura, ġifieri inti qed tgħidli li n-nisa mhux kapaċi għax ħelf mhux kapaċi, jista' jkun li n-nisa ma jinteressahomx daqshekk. Għalfejn le? Għana għidlek, tkellem ma' nisa. Għana tiegħek eżempju, tkellem ma' nisa illi qegħdin fil-parlament. U jgħidulek il-problema tagħna kbira hija biex aħna nimmaneġġjaw għaliex aħna rridu neħdu ħsieb it-tfal, il-ħatfall, rridu nagħmlu x-xiriet imma is-supermarket, u fl-istess ħin il-parlament jibda fl-4, u tnejn tlieta u l-4, u ġilu jiena mbagħad għandi l-kumitati, mbagħad għandi l-laqa parlamentari, mbagħad jekk jiena ministru even worse. Ġifieri hija kważi impossibbli. Ġifieri għaliex l-expectations, ġifieri aħna x'għamilna? Aħna taqgħad edna lil-mara għandha ċansis kollha. Sa di aħjar li titkellem mara fuqhom biex ikun tkun. Edna li mara għandha ċansis kollha tad-dinja. Imma mbagħad x'għamilna aħna? Żidnilhom illi għandhom iċ-ċans li jagħmlu karriera. Imma ma frixnilhomx, ma qsamniex magħhom ix-xogħol tad-dar nejn lil-mara. Mort nixtri lil-mara. Mort nixtri lil-mara s-supermarket. U ċempiltila 6 darbit. Kemm nismawhom daw? Ja Marija Madonna, ġifieri inti m'intix kapaċi tmur supermarket u tagħmel ix-xirjanti, m'intix kapaċi. M'intix kapaċi illi titfa' load fil-washing machine mingħajr ma il-mara tgħidlek itfali load, iċċempilli. Allora x'għandna nagħmlu ma' fis-sens għandna bżonn ma tistax tisforza il-ċirkostanzi domestiċi. Naħseb li irid ikun hemm forsi żgur irid tkun hemm ħafna komunikazzjoni bejn il-koppja ta' xirridu mill-ħajja. Ġifieri f'ħajti
Per eżempju, il-parti domestika, naseb, il-biċċa kbira tiġi ġestita minn Marija, u Marija tieħu gost illi impoġġu bil-qiegħda madwar il-mejda tal-ikel, is-sajjar u dawn l-affarijiet, dik il-parti tagħha, l-parti li hija il-parti li tindokra, li hija element femminili. Min għalek li hija femminili, ġiġviri inti ma tindokrax, int ma tfissitx it-tifel. Ma mhux ġifieri jekk Żgur li mhux tagħna mhux bl-istess livell. Ġifieri meta taħares li il-poli ta' femminil u maskil. Fil-kulturi kollha tad-dinja, insa l-punent, meta tħares li kif ħarsu li l-Apache Indians, kif ħarsu li l-Mongols, kif ħarsu li ċiniżi, kif ħarsu li il-Maori. Male and female hija il-maskil li joqtolu jmur imutu jipproteġu dal-affarijiet u l-mara li tuħsib. Kważi irraġunata le di nagħmlu baby, tagħmel 9 xhur alla tieħu ħsiebu, ġoġufa, tipproteġih, vulnerabbli, jiena xirwola qed nieħu ħsieba, qed tipproteġiha. Għax di għanna vulnerabli, di għeda, mux talli mandiċ il-muskulatura li għandi jena, talli di għanda tarbija, ġifiri. Saħħa tal-ġisem tal-mara. U għatrement, u għatrement, u għatrement. Nifemx il-punt. Għax u għatnej, għax inti saqsejtni spiex ta' għalfejn hija femminili li tindokra, u jtna għillek li femminili li tindokra, għax il-mara ġenetikament, biologikament, qed tieħu ħsieb u mbagħad twellet u mbagħad l-żommu ma' siderat reddaw. Għax inti qed tagħmel. Il-pettorali tiegħek kbar ma jreddawx. Il-pettorali iva. Ma inti mbagħad hawnhekk daħħalt element ieħor li inti qed torbot mara ma' childbearing. U dan huwa ma' childbearing jew rearing. Bearing and rearing. Imma ġifieri inti qed tiddaħħal dal-element. Ħafna nisa mhumiex hekk, ġifieri meta aħna nargumentaw li l-mara hija il-magna biex ngħidlek li tagħmel it-tfal, però mhix ġifieri hemm ħafna nisa jinnaf il-bieraħ kont nitkellem ma' studenta tiegħi u konna qed nitkellmu fuq il-proġett li qed tagħmel. Ma waħda mill-affarijiet li konna tinsemmu kienet illi hi tħossha pjuttost skomda jew żvantaġġjata għaliex ma tixtieqx illi jkollha tfal. Imma how will it be perceived mis-soċjetà li għandha rwol li mhux qed tagħmlu? Qed tifhem, id-diskussjoni li qed issir bħalissa u inti għamilt post interessanti, provokattiv ħafna lek interessanti, biex neċessarjament li naqblu ma' provokattiv ħafna li huwa importanti. Ma li inti aħna qed ngħidu fuq it-tfal u għandix ikollna tfal u l-ekonomija u tfal u dan kollu. Però il-verità hija li sa qed naqbdu l-mara u ngħidu isma' il-mara hija waħda minn dawk l-affarijiet, ġifieri ħafna nisa l ħaġa doesn't factor in fil-ħajja tagħhom. U apparti hekk jagħmlu jkollhom it-tfal hekk. Fidejhom. Però hawn dan il- Ma jistax argumentaw lin-nisa huma unikament eżatt. So l-argument tiegħi mhux li jekk inti mara bil-forsi tagħmel baby. Le, dak huwa affarijiet anzi jiena nemmen f'ħelsin sħiħ awtonomija mill-Madonna trid id-diment li ma tweġġax il-ħaddieħor essenzjalment. Li qed nargumenta huwa li n-nisa speċjalment bioloġikament għandhom din il-fakultà. Fuq li s-soċjetà tħares bl-ikraħ lejn nisa illi speċa s-soċjetà għandha bżonn tagħmel naqra biex tħalli l-ħaddieħor jagħmel fatih sewwa, però hemm element evoluzzjonarju fi għadi, di mhijiex noveltà li inti tħares lejn mara li ma tagħmilx baby bħala xagħat li mhux qed jikkontribwixxi lejn it-tribu jew il-ġens jew in-nazzjon, eċetera, eċetera. Mhijiex xi ħaġa ġdida tal-punent tal-kapitaliżmu, le hija xi ħaġa li l-evoluzzjoni jekk trid ħaġa waħda hija li tipprokrea. Allura aħna bħala speċi fil-kunċett tal-evoluzzjoni hemm parti minna li tixtieq li tkompli. Allura aħna meta mara ma tagħmilx dik il-ħaġa inħarsu li ikonna kriżi. Però anke di ma nistax. Però tajjeb li nitgħalmu illi jismani hemm ċertu affarijiet li rridu nerġgħu ninnegozjaw. Jien ma nistax nifhem, ġien ma nistax nifhem dal-argument illi għandna kriżi għax m'għandniex tfal. X'in il-kriżi?
Kriżi. Jekk qed ngħidu li d-dinja għandha popolazzjoni ta' xi 8 biljuni, tajjeb, u qed tikber wis il-popolazzjoni. U qed tikber wis mhux għax qed tikber u daqshekk, imma li aħna l-istok tad-dinja, ġifieri d-dinja x'tipproduċi, għandha limitu. U allura x'in il-problema, ġifieri ma nistax nifhem il-problema li ma jkollhomx tfal, all right. Mela wieħed mill-argumenti jkun għax ma jħallsux il-pensjonijiet. Bullshit. Qed ngħidu illi għandna tant barranin u għamilna il-liġi qed nagħmlu il-policy tal-labor migration policy. Inħallu dan nies Malta. Natuhom iċ-ċans illi jsiru verament ċittadini Maltin. Natuhom iċ-ċans li jissetiljaw u mhux inġibuhom f'pożizzjoni illi jagħmlu tleċċuraw hekk u jitilqu, ma nagħtuhom l-opportunità li jġibu l-familji tagħhom, allura jibdew ħallsu l-pensjon, ħallsu t-taxxi jkunu nistgħu ħallsu l-pensjonijiet. Mela that is sorted, that is out of the way. U l-oħra hija li se jispiċċa l-poplu Malti. Madonna dan, se jispiċċa l-poplu Malti. Argument eugeniku illi għamlu Hitler illi r-razza tagħna se tispiċċa b'xi mod. Imma aħna bis-serjetà. Ġifieri ġifieri u x'jienu Malti. Ġifieri aħna rridu 20 koppja fis-sena, 100 koppja fis-sena, 1000 koppja fis-sena jagħmlu baby. Imma rridu jkunu żewġ Maltin. Ħalli r-razza d-dem Marija Santa jibqgħu l-istess. Għax jekk ikun Malti u l-ieħor Awstraljan, jew jekk ikun Maltija u l-oħra Pakistani, dak ma jgħoddux. Ma jibdewx nodduhom dawk, ma jiġux mal-1.7 jew mal x'inhuma, ma aħna rridu ħalli r-razza tagħna ma tispiċċax. Fl-istess ħin, Malta mifquha bin-nies u għandna popolazzjoni illi sa ftit snin oħra jkollha 800,000 jekk ma nqogħdux jekk mhux sensibu talf tas-sitwazzjoni. Waqaft. L-ewwel grazzi tal-vera stimulanti ħafna. Għax appassjonat ħafna u. Tasab se jkollna views? U nasib jkollna ħafna views. Onestament nasib jkollna ħafna views. Aħjar mill-oħrajn li ġew qabli. Int narċisist. Tajba. Mela. Inti qed tiftaħ ħafna bibien f'daqqa u dejjem ngħid mastjali ma' Alice in Wonderland. Niftakar f'Tony Fenek f'Alice in Wonderland. Għax Fenek? Le, għax dak kien għal-dinja naraw għajsa. Zoma, xa tiftaħ bibiħor. Mela. X'konet ngħidu? Fuq ir-razza Maltija. Mela, vera Hitler qalhom dawk l-affarijiet li speċjalment trid tippreserva l-ġeni u dan wejx kollha. Però perswas li jekk tħares li kważi kull razza li qatt teżistiet li kellha xi xorta ta' dominanza fuq territorju, meta jkun hemm encroachment ta' razzet oħrajn għal kwalunkwe raġuni, jibdew jimtu daw il-mistoqsijiet. Ġifieri razza tagħna ħad ispiċċara kemm ilnaw aħna. Din hija xaġa again naħseb li hija fin-natura. Ma nafx qatt rajt dara ikollok ċans. Jekk ma rajtux. Chimpanzee, Chimp Wars, Chimp Kingdom of the Chimpanzees. Google jom kollha, wieħed minnhom ħatolqot. Dak gombi chimpanzee. Kingdom of John Mallia. Le, of chimpanzee. Kingdom of Chimps. Kingdom of Chimps. Kingdom of Chimps. Biex tara kemmi fil-bioloġija tagħna li nkunu territorjali u ġerarkiċi u politiċi, ara dan id-dokumentarju. Daw bażikament żewġ gangs ta' chimps. Ejwa, smajt bieħda. U tibda tara li daw jisom ġifri. Som il-Nazzjonisti Laboristi. Il-Nazzjonisti Laboristi fl-80s, jew jisom il-Bloods u l-Crips, jew jisom semmi żewġ fazzjonijiet. Jisom hekk u bil-ġerarkija. Som il-Marċ tal-ħomor u l-Marċ tal-blu tal-Sambrika. U sessisti. Sessisti ġifiri daw jekk jaqbdu jiklu per eżempju. Jibdew l-irġiel. Jibdew l-irġiel u jekk tiġi mara daqqa ġuħalqa, tisraq diment li ma tkunx politikament astuta biżejjed biex tagħmel ħbieb ma' raġel u r-raġel biex jħonejka joħdel għandna biċċa laħam. Però ma tagħmilix ġusta, mhux hekk, imma n-natura mhux ġusta. Il-natura mhux ġusta. Il-natura, ġifieri għalhekk il-bniedem huwa għalhekk il-bniedem għamel il-bestja u il-sagru. Aħna għandna l-aspirazzjonijiet li nkunu aħjar. Mela, u aħna mhux hekk aħna maħniex l-iktar il-bniedem mhuwiex l-ispeċi l-aktar b'saħħitha u l-aktar fast u l-aktar
imma hija l-aktar intelligenti, huwa l-aktar b'saħħitha u l-aktar fas, kunu tlifnija kieku Ekku. il-dan kollha. Ġifieri waħna rnexxinna noħolqu l-istat. U naħseb hawnhekk forsi irdu nitkellmu mhux jiena u inti neċessarjament għax inkella vera Issa saħda. waħda aħna u ġifieri- Imma vera għandna bżonn l-istat u waħda mill-kriżijiet li għandna hija l-istat. Aħna m'għandniex sens ta' stat, aħna m'għandniex sens ta' kif norganizzaw l-istituzzjoni tagħna għadhom dajfin ħafna, għadhom malleable ħafna, which is understandable wara xana kena din l-illużjoni li l-istituzzjonijiet ta' jaħdmux fi kriżi. Ġieri fl-80s rajna l-rati jaħdmu għaliex kienu jaħdmu u l-deċiżjonijiet kbar li ħadu dak iż-żmien kienu deċiżjonijiet importanti, imma il-gvern kien inetawt il-mess, l-istituzzjonijiet l-edukazzjoni kienet inetawt il-mess, dan kollu. U bqajna għaddejjin dal-problemi, ġviri l-istat għana Malta għandu problema, għandu problema. Li kellek nispal Franco De Bono vera, kultant kważi b'esagerazzjoni, Franco De Bono u r-riformi kważi joħorġu mill-pori ta' ġisimna. Imma fil-verità, li kienet jajtu 12 sena ilu, 13 sena ilu, għadna mux għed nitkelmu fuq il-riforma per eżempju tal-Broadcasting Authority, semmejni l-għarda. Kif jista' jkollok Broadcasting Authority li qed tirregola il-medja jew qed tkun whip tal-medja jekk din għanda il-nominazzjoni tagħha mill-Partit Nazzjonalista mill-Partit Laburista. Ġi tiġi tajli f'dal pajjiż qatt m'għandniex fiduċja li jkollna 5 min-nies fuq Broadcasting Authority li jafu l-medja, issa mhux 5 Laburisti, u 5 Nazzjonalisti, u 5 tal-IDPD. Ġifieri l-Electoral Commission l-istess nofs u nofs, kollox nofs. Ġifieri tant għandna il-mentalità tal-piżellu żgħir illi aħna għandna inferjorità kbira illi il-kolonizer tagħna huwa il-partiti li daw se jieħdu ħsiebna. Allura dawn iridu jkunu bħal persons of trust. Ikonna daw l-exieren u m-mijita, mhux advisors ta' ngħid jien, għax advisors importanti. Imma jekk jiena il-Ministru, u jiena l-Ministru tal-politika soċjali. Jien għandi bżonn l-advisor tiegħi ikun dak li jserraħ li moħħi li mhux se jgħid kontra Robert Abela, jew meta jkun hemm issa Bernard Grek Prim Ministru ikun Bernard Grek. Ma jgħidx kontra Bernard Grek. U meta xa darba jkun xi ħadd ieħor Prim Ministru se jkun din jew ekkux tajjeb jew le, se nazzjonalista ekku ħażin, ittajjarlu rasu. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. L-evoluzzjoni tal-istati hija xi ħaġa li Tanti ġemnejka, u ġviri għanna problema kbira u fl-istat, ġviri meta inti tara xġara u fl-istess ħin għandna stat imma bħalma qbilna l-ewwel imma affarijiet fl-istat li huma tajbin ħafna. Le They are not working. is-saħħa Is-saħħa. naf li qegħdin fi kriżi, ma ħares lej id-nofsinhar tagħna. Sewa l-istat tas-Sirja, tal-Libja, tat-Tunezija, ma li mħanamluħ il-kontrast. Meta aħna l-aħħar demokrazija fil-meridjen tal-Baċir Mediterran. Pozitiv. Issa jiena. Għana servizza saħħa ħjar minn tal-Amerika. Għana servizza saħħa żgura ħjar mit-Taljani. Per eżempju, kont għandna l-Italja s-sajf l-għadda, mort l-emerġenza 3 darbiet biex niprofa ninqeda, xi 4 sigħat kull darba. L-emerġenza dejjem tintella. Ma rawx persuna fucking waħda daw l-ostja Taljani. U tmur l-parmeġġana. Forse misna ħaddilhom naqax bejna nibrajbjom għax dawk jħobbu. Naqqattix ħim jħobbu ukoll. Ġifieri, hemm affarijiet li huma tajbin u jiena ir-raġuni għalfejn ma tlifx it-tama hija għax wara snin ta' kolonizzazzjoni u snin ta' stati oħrajn li jiġu hawnhekk u jagħmlu l-biċċa tagħhom u jużawna. Xorta rnexxinna mhux tal-li nibdew nibnu, tal-li mhux tal-li tħallna fl-Ewropa, tal-li ħadna l-Presidenza. Ma aħna nies alla ambizjużi rasna jibsa naraw mill-ġebel nagħmlu l-ħobs. Hemm ħafna affarijiet li huma tremendament pożittivi dwarna, għaddej minn kriżi. Issa naraw kif jien ma nasalx nkun ingrat għal dak ix-xogħol kollu. B'xi mod irridu nirranġaw. Le, ġifieri aħna
ġviri anke tara l-aspet bażiku għandna kostituzzjoni tajba ħafna, għandna ġviri għalkemm għandha bżonn riformi, għandna istituzzjonijiet tajbin ħafna, kif dejjem ngħidu, free education, free health, free social services, nqasmu social services, isna tinqasmu, isna there's no tomorrow, isna Benghazi għandna iż-żejt ħireġ minn. U dik problema naħseb. Ġviri, għandna dan kollu għandna. Jiena naħseb, ġviri, jinspiega li għalfejn il-public transport huwa b'xejn, per eżempju, għalfejn jiena nagħtu l-istipendji left, right and center mingħajr konjizzjoni, u dejjem mhux qed ngħidu ġviri, l-ebda pajjiż, ġviri aħna jkollna studenti jiġu mill-Erasmus, jiġu mill-Amerika, u ngħidulhom u jgħidulhom l-studenti stess, aħna għandna l-istipendju. U ma jgħidulhom għandna loans, vera jkunu 0 loans jew 0% loans jew kellha jkunu by scholarship. U aħna nagħtu l-istipendji. Għal xiex biex jixtru, ma nafx jixtru, ġviri żgur ma jixtrux il-kodba u l-pitazzi, ġviri għandna din il-ħela kbira. Meta ġeneralment taħseb li għandna bżonn waqfuhom l-istipendji? Meta il-modell naħseb għandna bżonn nirriveduh mela. Meta l-ikbar riżors li għandna huwa l-human resources, iktar mantuhom karrotti lin-nies biex jiggradwaw, sajra bħalma taf m'għandi ebda kwalifika, imma naħseb illi hemm vantaġġ fli jkollok popolazzjoni li dejjem ikollok persentaġġ ta' iktar nies li huma gradwati. Ġviri, inti għattaj li n-nis. Li għana karrotta u biex inti tkun tista' tkompli naqra bħajtek, toħroġ. Għanajdlek, forsi fil-ġenerazzjoni tiegħi, forsi setat kienet li kellek min li dak id-daċċej ħaġa biex nkun għandek bl-istipendju ma tgħix. Kemm huwa l-istipendju għax asna fuq l-imċifra qed nitkellmu dwar. Nitkellmu 100, ġviri, 82, ġviri. Mela. Għalfejn għadna ntuħ. Għadnantu, meta l-istudenti tagħna kollha, meta ngħid kollha ta' ġifieri li fikun hemm xi balalu li huwa unemployable. Kollha jistgħu imorru jaħdmu. Ġifieri dawn, ġifieri jiena nkun irid bżonn nbiddel lecture u jgħid li għax għandi shift mal-Starbucks, daw ta' vera ġifieri. Jew le ma nistax għax jiena naħdem l-airport u diħel flight. Il-full-time student. U ma ngħidilux di. Allora, sorry, tista' nhar it-tlieta minn flok. Full-time student da. Ġifieri, u jistgħu jaħdmu sa 30 sija, l-Università tagħhom permessa. Mela, l-istudenti kollha jaħdmu, dan l-istipendju huwa. Jew jien mhux qed ngħid l-istipendju ma jingħatax. Dan il-format. Ma li tibqa' b'xejn. Mela, actually at this point, Iva, u dan kollu. Pero hemm ukoll irnoqdu attenti għaliex dan kien mossa kobra ngħidilha jien minn naħa tal-Partit Nazzjonalista illi l-edukazzjoni b'xejn ġiet mill-Partit Laburista. L-Università tingħata b'xejn u nfetħet aktar il-kunċett kien beda mill-Partit Laburista, ironikament, għalkemm ovvjament imbagħad għamlu ħerba mill-qasam terzjarju u baqgħu sallum il-Partit Laburista kważi miġġielet mas-settur terzjarju, ġifieri jibqa' jarana bħala isna imdendli ma' ċirimelli tiegħu, ġifieri. Ma fejn jarakom elitistiegħu? Naħseb għax tradizzjonalment baqa' xi ftit minn dak. Għalkemm Joseph Muscat, ironikament, kien rebaħa. Mhux rebaħ biss il-popolazzjoni ta' żgħażagħ u kien il-Pied Piper of Hamelin irnexxielu jiġbor dawn it-tfal kollha, dawn iż-żgħażagħ kollha fil-kontest tagħna u jerbaħhom, ma rebaħ ukoll l-akkademiċi bil-viżjoni tiegħu tal-liberaliżmu, tal-Maltese Dream, il-Maltese Dream li mbażata fuq l-American Dream, aħdem u jkollok. Hekk ma tix taħdem x'ħafna affarijiet tiegħek, mek trid taħdem hawn il-xogħol. Pero imma ġifieri llum il-ġurnata u ġifieri il-sistema tagħna ta' stipendji u li nagħtu. Għandu bżonn jiġi riformat. Anke għax huwa 120 euro. Biex għalfejn qed nitfgħu dal-flus. Dik kien għal Alfred Santa ġifieri. Imma dak iż-żmien 120 euro fi żmien Alfred Sant kienu flus. Le ma nafx kemm kienet. Ma nafx kemm u għandhom fil-bidu tas-sena jieħdu 600 euro, u mbagħad fit-tielet sena jieħdu 800 euro. I mean, come on, no wejja. Mbagħad tiġi biex tagħmel laboratorju jew biex inti jkollok xi ħadd li inti tispeċjalizzah f'ċerta qasam. Il-bench fees tiegħu tagħmilhom l mola s-sema. Tajjeb għaliex għandu bżonn il-laboratorji u daw laboratorji ma jeżistux jew skars ħafna. Jew għandi bżonn professur minn barra biex ikun speċjalizzat jingħata ċer siġġu, jingħata ċer
partikolari, speċjalizzat u m'għandniex flus. Jew ikollok l-università li hija 12 million jew 30 million f'kammi in the red, f'ġieħ il-Madoff. Għandek aspirazzjonijiet politiċi fil-kuntest tal-università? L-issir rettur, per eżempju? Ma dik ma taħdimx l-issir rettur tiġi hija b'elezzjoni, Għalek imma politiċi, tiġi elezzjoni mill-Kunsill u l-Kunsill ikun huwa maħtur nofsu +1 mill-gvern u nofs liħor rappreżentanti mill-università. Għandek mill-lecturers, mill-amministrattiv, mill-istudenti. Iġifieri f'kelma waħda rettur issir jekk jagħmlek il-gvern. Jiena thankfully dejjem inkun xidja f'sorm kull gvern li jkun hemm. Ġifieri għalkemm bħalissa jgħidu dik kollu jgħid kontra l-gvern, mhux dal-gvern, kontra min irid ngħid, kontra min tal-grocer, miskina, kontra min irid ngħid. Ġifieri fuq xi irid nikkritika jien, għax din il-fissazzjoni fit-10, l-11, 12, 13, 14, 15 ma waqafx naqlalhom in-nazzjonalisti. Fi żmien Adrian Delija meta sar kap tal-partit, ma waqafx naqlalu l-Adrian Delija. Imma ġifieri għaliex issa it-traffiku xi torta Bernard Grek, it-traffiku l-overpopulation torta Bernard Grek, il-loli tal-ħajja torta Bernard Grek. Il-fatt li hawn nies qed jgħixu fucking barra triq li qatt ma konna narawhom, konna morru Londra u naraw C&A jew Marks and Spencer jalqu x-shutters u daw joħorġu l-kartun u konna nieħdu ritratti bil-kamera, kamera daqs dinja dak iż-żmien. All right? Dak torta Bernard Grek li set narawhom fil-ġonna, nasal fit-3 ta' filgħodu wassal it-tifla darba minnhom l-airport u l-marsa naran iżda nies qed nimmaġinhom żgħażagħ jien riqdin fuq il-bank intu għaddiem minn Spencer Gardens. Da torta YMCA qed jgħidu il-solitudni 200,000 Malti jikklejm li għandu xi forma ta' solitudni, is-suwiċidji mill-inqas bejn 4 u 6 minn nies torta Bernard Grek. Iġveri, allora mux bil-fors inti tikkritika. Imma, kem jien għamilt 5 snin, 4 snin, illi l-Partit Nazzjonalista f'Net TV, jew Net TV, u 101 dak iż-żmien, ma kienux jistidnuni. Ibbusuli l-patata, jien m'għandi bżonn, ġirina laxqa tiegħi niġi hawnhekk, meta jistiduni mmur, nipprova mmur kull fejn jistiduni. Imma jien I do not need, I'm beyond that, I do not need that. Ġifieri. Allora għalfejn tagħmilha, jekk if it's not a need. Tipo kif tħalt fix-xandir, pereżempju? Jiena x-xandir stramba ġifieri, jiena x-xandir xi 20 sena ilu kien hemm meta kont tħalt l-università, kont wara li għamilt numru ta' interviews, di oħra, Ġifieri, l-università inklusi l-mara tiegħek isna tħanna waqajna mis-sema, bħal dal-pupu li għandek, għawsna waqajnek pum mis-sema, tajjeb. Aħjar kelli spaga, kien ikun effettiv. Ġifieri, għamilt l-interviews u ma għaddejtx, mbagħad għamilt interview ieħor, u ma għaddejtx, mbagħad għamilt interview ieħor, u mbagħad għaddejt. Bħal kulħadd ieħor. Ġifieri, ġieni l-opportunità u da. Mela, dak iż-żmien kien hemm Tony Azzopardi, Anthony Azzopardi, il-kap tad-Dipartiment tal-Youth, u ridna nagħmlu program fuq il-radio. U bdejt nagħmel program fuq Radio Campus FM biex nippromovu. Fuq Campus FM dejt. Bdejt fuq Campus FM, Father Joe Borch kien dejjem dak li inkoraġġini. U bat riduni Radio Malta, jien dejjem riduni, ngħid il-verità, qatt ma mort. Ġifieri waħda mill-affarijiet f'ħajti li qatt ma ħabbat il-bib u qatt tisma'jin. Ġifieri u mbagħad riduni Radio Malta. Ġejt mistieden Radio Malta. Għamilt tagħmel żmien naħseb għamilt 12-13 sena fil-programm mis-sibt, għandi xi ngħid. U mbagħad ġew ħabtu il-bib l-RTK ukoll u għamil sajli naħseb jiena r-raba' jew l-5 sena mal-Knisja. Imma qabel għamilt ħabta. Mbagħad għamilt televiżjoni wkoll. Inti għamilt. Għamilt fit-televiżjoni ma' F'Living. F'Living, tiftakar meta intervistajtni hemm. Taf li ma niftakarx. Uff, għajt li moħħi inti. Vera? Mejja, għax inti stedintni, Kien isu salot dak il-stess. Kienet ek ta' kienet ma kienx kienem mejda u t-nejn u dak konna l-tajna l-belt konna t-ndoqqu aħna. Jien u l-leges, ma nafx kien xie konċert. U għat li smat li għandi program. Wara l-konċert, għat li għandi program, għat li ejja. Iva, għandi fritament ta' għat spiegħat li fej, u għek, ma nafx kif insomma, ġejt. U po ġejt bil-edha jimna li għat kallimni fuq il-mużika.
Ma kienx. Tal-ostja, jien nipromoti il-music u dak iż-żmien. Dak iż-żmien ta' Marija tal-Mosta u x'inhi? Qabel, jipreċedih meta konna nkunu bil-violinist u Iva, bil-ċellist. iva, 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 iva. U għatli, u poġġejt, u għatli, inti wieħed mill-aqwa politiċi li qasmajt jitkellem. Zobbet jgħid jiena. Min fejn ġitek din Għax politics and music, speċi. li wara Taf ma niftakarx li kont. Wara film tal-assoċjazzjoni ma jena ġi qiegħed hemmhekk preparat biex ngħidlek meta ħajoħroġ l-album alla ma min irrekordjajnieh u daw l-affarijiet kollha. Daqbad kellimni fuq il-politika u dak iż-żmien to be interament onest ma kellix xi ħajrijiet politiċi. Speċa kienet iddejjaqni l-inġustizzja imma fuq livell granulari ħafna fuq livell speċa kont inħoss speċa li hemm dan id-dislevel soċjali meta tkun żgħir taħseb li l-aqwa mod nikkorreġu huwa li niċċattjaw kollox u daraw minn hemm u kelli speċa daw it-tendenzi ċekkefarjani. Però ma kontx inħoss li jiena politiku. Insomma, u kien hemm din l-ewwel intervistajtni xi 4 darbiet, U għax inti persuna vera t-intervista ma jkunet jivolvi u koll bħala persona, ġvinti tkun tara l-persona ġili kellek intervisti li tħoss li vera fiċt? Ija, ħafna, Ija. ħafna. Per eżempju, ftit tal-ġanet ilu kelli intervista ma' Tony Sultana li huwa l-Principal Permanent Secretary ta' Malta. Kelli kontili xi 3 xhur naħdem għal għad l-intervista, però kienet flat, ġifieri ħadni, ġifieri u meta tajt ħadni fil-medja maħniex qed ngħidu sempliċement ma you're out of it, you're completely out of it u qed jiddetta u fil-moment li qed jiddetta u x'qed jingħad f'dak ir-rwol inti ntlift. Per eżempju, niftakar darba minnhom kelli intervista ma' Silvio Xkembri, xrud ħafna Silvio, very tough kuki meta jiġi biex tintervistaħ u ġabni nitkellem waħdi. Ġviri jaħi, koll. Fuq xiex kont qed tintervistaħ? Fuq l-ekonomija. U iktar, ġviri inti f'suġġett fejn inti jew tiżattaċ jew kella prepara ruħek sew. U ħafna drabi inti kif taf, ġviri jiena l-programm jispiċċa s-sibt. Ovvjament, isir is-sibt, fl-ofsenar nispiċċa, nasal id-dar, ma nafx ikunu xissija, inkun qed nibgħathom mbagħad ir-ritratti, news points, nikkomunika mal-ġurnalisti, ġifieri dan jkun wara ofsenar. Inkun ġed nibda naħdem inkun ġed nibda naħdem kif taf għall-programm li jmiss. Il-gazzetti tal-ħadd ħafna drabi jkunu dawk li jisom ifaslulek l-aġenda daqsxejn l-aġenda. F'Malta jiġru ħafna affarijiet il-ħin kollu. Allura inti jiena nfassal inkun fassalt il-programm. Ġaj kol idea, l-ħatti kol ġaj idea tal-program. Inkun naf bejwet u għarfejri temmur, imbat tibda tinduna li daħlet storja u kellek incident u minn ħabat u minn kellek dak l-incident ikraħ per eżempju. Meta tmur l-ek intervista ħażina wara. Niddeja, nkun imdejja. Nħosni. Sa ġili biex nkun għad kollox, ġili inti tkun minna lik mort ħażin u bat jgħidu, u bat minn 4 intervisti li kollok, jew minn 4 segments, għaxin jkolli 4 segments, jew 5 li kollok, tinduna li ma kienx l-ar waħda, anzi, n-nis oġbitom dik, ġviri, kultant xi tħoss inti. Imma ninduna. U x'tagħmel mbagħad? Ġifieri tħossok ħażin u mbagħad tmur. Jien ovvjament qed nistaqsi għal meta jiena jkolli intervisti ta' żibel biex nara nistax nislet. Diffiċli biex tirkuprom, u ġifieri nitlob l li ħadd ma jkun samaħħa ħafna drabi ovvjament. Ġifieri fil-li qed titilku. U mbagħad ikollok intervisti fejn ikollok intervisti tkun minn għalik ma ħareġ xejn, tajt l-aħħar sentenza u dik l-sentenza ssir news point. U jiena kif taf li sbaħ ħaġa f'intervista mux meta għamilt intervista, imma meta siltu biċċa, kif għamlu per eżempju b'Tonio fejnek il-Times of Malta, meta fil-ġimma li kienem il-talkies, ġveri, all right, ġveri, producers u koll jibatu, għax aħna nikkunat nikkomunikaw mal-ġurnalisti, għal-kem il-ġurnalisti l-lum il-ġurnata ħafna. Jiddixxernu, ovvjament, inti tibatilhom u ma jaraw. ħafna drabi laqas nibatilhom, kun onesti, għabel kon nibatilhom l-lum il-ġurnata
anke għaliex għandhom il-platforms li jistgħu jieħdu minna Mhux hekk. u dan kollu. Però mbagħad U li inti tkun parti mill-istorja essenzjalment. tiġi relayed fit-Times of Malta, Malta Today, etc. Li inti mhux U tkun newsbook. tirrapporta dwar l-istorja ma sir ix-xogħol tiegħek isir parti mill-istorja. Għaliex id-differenza bejn il-programm tiegħi u huwa li il-programm tiegħi huwa ħafna drabi analiżi ta' dak li ġara. Fil-kas ta' Times of Malta, per eżempju, u l-Malta Today, huma aktar xprunaturi u jixprunaw l-istorja. Ġifieri iktar joħolqu l-istorja. Ġifieri il-Times of Malta għada jew toħroġ storja ta' tisma' ġomma li hija qed jagħmel transition biex isir mara, għax qed iħossu mara issa u allura qed jagħmel transition. Vera, nagħmel din l-eżempju. Dik isir l-istorja. Jiena xogħli ħafna drabi hija li nanalizza għax huwa fit-tail-end tal-ġimgħa, is-sibt. Ġifieri kieku hemm audience it-tnejn nippreferi tnej. Għax kieku l-audience tar-radju hija tnej, nippreferi tnej. Għaliex it-tnej inti tkun differenti, inti tibda l-ġimgħa. Tgħid il-ġimgħa għan itfa' waħda tajba. Jkoll istorja. Ġifieri f'dak So hija ftit differenti. Ma insomma, radio sabiħu, radio incredibly. Interessanti li nisimak tagħmel l-analiżi ta' fejn qiegħed inti fix-xibka kollha tal-aħbarijiet. Ġieli taqbiżlek, ġieli ma jkollokx abtit tagħmlu l-programm nhar tas-sibt. Għax inti kull nhar tas-sibt reliġjużament. Kull nhar tas-sibt nagħmlu għal 20 sena. Jekk tagħmlu 20 sena. 20 sena. Ġifieri 17-18 sena ħa. Kull nhar tas-sibt. Bis-sajf kollox. Is-sajf naħseb nofs l-iskedi għamilt is-sajf ukoll. Għaliex jiena I'm a strong believer di tal-sajf ma jisimgħux in-nies u ma jarawx in-nies. Ovvija ma jarawx. Ma jarawx għax ma jimdomx jaraw. Tiġi tgħid li fis-sajf ħadd ma jara Netflix, ħadd ma jara l-Prime. Jonsu tamma. U le, statistikament jonsu, sta ngħidilek. Żgur jonsu. Ma jispiċċawx. Ma jispiċċawx, ma jiġux zero. U inti skonċ il-prodotta Ma jiġux tiegħu. zero. Ma jiena pratikament nibqa' għaddej, ġifieri jiena nibqa' għaddej. Ġifieri, ġieli u dejjem live, ħlief ovvjament, kun imsifer jew fil-miliet. Ma hija f'xi punt tedjanti jew li tibda tajt ma jena. U mera mhux kollox Se noħloq ġdid. Anke s-sess isir tedjanti, anke X'tagħmel biex is-sess ma jibqax tedjanti, Andrew Zoppardi? Tkun ma' partner li tħobba u ġifieri, ġifieri, I mean, stess, zom, għanna naftit. Isperani. Unbat reliġjożament tamlu, ġifieri il-program. Le, għana jlek, it becomes a habit. We are creatures of habit. Ġifieri, inti ta' minar ma tagħmel podcast, ġifieri ma naħsibx li, I mean, żgur tista' tagħmel affarijiet oħra li probabbli ma jirrikjedux li tagħmel xi satejt isma' lili jew minnu forsi iktar boring minni jew inqas. Le, il-podcast dejjem avventura. Dejjem avventura, ma xi darba jaffissir tedjanti, ma tibqa' tagħmlu, ġifieri we are creatures of habit, ġifieri għar-risposta tiegħek jien u ir-ritwali u dan huwa bon fatt. Ir-ritwal għall-bniedem huwa ċentrali. Neħħilu r-ritwali l-bniedem u jkollu kriżi. Covid ġara, neħħejna rituali. Kif ma kellek xi rituali tmur ix-xogħol, tmur il-quddis, tmur tixxi l-pastizzi, tmur tsarra mal-tsuntir tajt fuq nies. Da hemmhekk il-kriżi. Creatures of habit. Preċiża. Creatures of habit. Allura jiena sirt creature of habit f'dan. Apparti jekk inkun ftit utopiku, għandi platform fejn jien nista' niddetermina x'jiġi diskuss. Jiġifieri ħadd ma jgħidli iddiskuti l-eutanazja u tiddiskutix fejna fil-faqar. U allura huwa platform ukoll li jintrabat ħafna miegħi bħala akademiku. X'in nemmen li jiena akademiku attivist, akademiku illi x-xogħol tiegħi huwa fil-klassi, nagħllem għax aħna teachers, għandil ħafna klim ta' akademiku da' fucking bullshit. Aħna teachers, nagħmlu l-kbar. U nagħmlu riċerka. Eżatt, ma' parti ta' riċerka. U nagħmlu li rridu. U utli ħafna. Le, li kollu. Riċerka?
O li le kollek riċerka mhux utli Skont ħafna. li, skont li. Le, żgur, isma' jiena l-ewwel wieħed li ngħid li kultant nibda nara ċertu riċerka ngħid da kartell. Oh, le. Ma da kartell, da jagħmel riċerka u da jiffirma Ir-riċerka tiegħu biex tgħinek jagħmel il-riċerka settur li biex promotion, jiffirma so. tiegħu. Biex jieħdu, eżatt, biex jieħdu citations, Mbagħad- the promotions da rekita. Pero- Madonni da rekit daqs il-coke. Però rekit huwa addictive ukoll għax riċerka hija sabiħ ħafna tlaqqak man-nies, però mbagħad ir-riċerka hija ġifieri inti titqis ukoll li inti fil-borma tar-riċerka, fil-borma tiegħek ikollok riċerka li mbagħad minna xi wħud minna jagħmlu impatt. Tittemmen li tagħmel impatt fil-politika soċjali fil-każ tiegħi, fil-żvilupp tal-komunità, fil-qasam tad-diżabilità, eċetera. U li jagħmlu trasformazzjoni fil-politika ġifieri hemm affarijiet Le, anka fl-AI, per eżempju, aħna nċerta għanna ħafna mill-Patreons tagħna qegħdin fil-qasam tal-informatika u issa ħafna minnhom biex deħlin li jekk mhux direttament fil-kurutur tal-AI, imma huma relatati ħafna. U hemmhekk ir-riċerka hija ħajja ħafna, għax hemmhekk li kollu jibgħatu l-journals u xulxin, kollu jabdejtjaw il-xulxin. riċerka open source. Riċerka hija sabiħa, ma ġifieri għalhekk li hija estensjoni tar-rwol tiegħi bħala akademiku, bħala teacher li jgħallem l-istudenti l-kbar u jagħmel ir-riċerka, okay? Hija wkoll il-mezz ieħor u mezz ieħor fejn jiena dak li ngħidulu tiddemokratizza l-arfin. Ġifieri inti dak li inti huwa l-erf li ħafna drabi jkun diffiċli ħafna kultant biex tispjega l-sard, biex tispjega l-nix, biex tispjega affarijiet oħra, ma tista' timpjantom fid-diskussjoni kif qed tagħmel inti llum fil-konversazzjoni li kollok man-nies. U anke nittama li kollhom affarijiet li bħala fond la jnexxi li jindardar ftit in-nies biex imbagħad jgħidu forsi fuq din għandu naħseb tikka żgħira ġo. Ġiri, inti tħares li l-ispaċi tiegħek bħala l-outreach tal-parti akademika. L-akademiku skont il-collective agreement tagħna parti mir-rwol tiegħu jew tagħha jew tagħhom huwa li jikkontribwixxu fil-komunità. Ġifieri jien li qed nagħmel fir-radju, fl-artikli niktab fil-gazzetta, forsi fil-provokazzjoni li ġili nagħmel fuq Facebook, fl-intervisti li nagħmel, dak huwa parti mix-xogħol tiegħi. Sewa. Issa ħaddieħor, pereżempju, jagħmlu billi jitkellem iktar fil-konferenzi, forsi ħaddieħor jagħmlu illi fejna jgħat f'NGO, tifhem li għadmu NGO, ħaddieħor jagħmlu f'attivizmu. Dak u mbagħad għandi ċ-channel ukoll tal-attivizmu dirett jew l-involviment dirett indirett ġo l-ħabs, dik hija wkoll parti importanti. Issa, qed apparti dawn l-affarijiet kollha li qed insemmu ovvjament missier. Erba' titfal. Mhux Erba' għandi tnej fuq żewġ saqaj u tnej fuq erba' saqaj. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal plakek switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità. Li jgħinuni nsib dak koll li għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew ankella fuq ess.com.mt. Speċa bej għandek element li huwa pubbliku ħafna. Sawa dak li qed tagħmel il-lejla, dak li tagħmel l-artikej, dak li nista' nimmaġna li jista' jkun kultant pisu, kultant jgħajjik. Mela, time dew minn tajjiri għajini, mux li, ma jgħamlu. Tati kasu tajjiri, ja. No, mux ovvja. I mean, inħualija, mux nati kasu, ma natix kasu, ma inħualija. Ġviri, tiġi tajli, inti għak jgħodi għajru. Issa, meta najlu nitajlu, ġviri, hemm livell ta' tajli, ġviri, għak inti tajli program tijak tal-għamel, u inti għaxen għal-man nazjonalisti biss, u inti dak laqas. Mel-lim tajiri dejqek? Hemm tajir li dejjani. Ma tixtaqsam bi għaxin kalla jamlu għalek iktar. Għax weġġani ħafna, għax dejjani ħafna. Imma hemm tajir li dejjani. Tajir li dejjani. Imma having said that, mbagħad il-medja tatik aċċess għal ħafna stejjer kif taf, għal ħafna stejjer ta' nies, jew opportunità biex tagħmel stejjer għal nies illi huma ta' profondità kbira, ġifieri Nicole kitfajla ġifieri dik hija storja inkredibbli li biex nintervista żmien wara li ovvjament smajt l-intervista miegħek
u ma nixinx nikombinaw għat il-ġurnata, pero ġviri l-istorja tagħha hija storja sempliċi ħafna, ta' ħafna nies, ta' ħafna tfal, ġviri l-istorja tagħha hija intensa u profonda u importanti u n-nies iħeġġiġhom biex jisimgħu mhux dal-podcast, imma l-podcast tagħha, għaliex dir nexxiela tagħmel inkontru kbir ma' dak li ġalek dbati. U dak mhux ċajta, ġifieri li ġalek dbati u inti you face it and you talk to it and you look it in the eyes biex ċajta. Imma dak huwa s-sabiħ tal-medja, s-sabiħ li niltaqa' ma' Grace, s-sabiħ li niltaqa' ma' Pawlu, s-sabiħ li niltaqa' ma' Luigi, s-sabiħ li għajli inċi zappettajt u kemm intannejk u Robert Ħallijunna u bħal Joseph Mawx u Bernard. Dak l-affarijiet li joġbuk. Li dejquk huma meta jkun ta' ċertu xejra. Fil-fatt għadek kif post jgħid fuq da Joe Cicluna. Joe Cicluna huwa jinħatt għalija li ġi offendi lilek bil-Malti għax huwa number one troll tiegħi suppost. Ekku. Però dak għamel jajjar ħafna ukoll għalhekk inkazzani jien għaliex dak jajjar ħafna lil-mama ta' Jean Paul, Elizabeth, fej fost oħrajn jajjaraw jajdila li jinti interessak mill-flus li se tieħu mhux mill-mewt tat-tifel. U jien meta bdejt nara dawn il-post. I wanted to name it. Fil-fatt f'dik il-post partikolari ma dejjaqniex it-tajjir essaċ, ġil barri ma nafx għalli. Buffu. Le, barri kollu inti. Inti Peppi Buffu. Ma jena l-Purċinell, Peppi l-Buffu, ħana għarawħ dal-post, għax huwa pjuttost borderline poetiku. Allura ngħid jien, dawk il-palladini ta' governanza tajba, bħal dak il-Purċinell, John Mallija, jew dak il-Buffu Peppi Azzopardi, jew dak il-barri kollu Andrew Azzopardi. Nitkellem mal-mara di, sawa. Ma jdej, xinu? Nitkellem mal-mara tal-barri. Interpellaw għek il-Susanna Zoppard biex tajdilna jek din ix-xilja x'veritira. Dawn l-attakki fuq il-ġudikatura u żgur li le. Għaxek nara l-postman jiġi ta' spiss għanna. Laqa ta' Mezzola. Issa ma nafx kif dalet Mezzola, għax jiena ġifieri vera fuq mezz qatt maċċej. Però dak il-każ, dak il-tip ta' Kieku kollok tilaqa għal-Mezzola tilaqa. Mezzola għanajlek. Mezzola. Kuku jintampara, kieku jina tampara. Zgur ma tkunx tridni. Zgur ma Mezzola is way above my reach. There is 6 Niprofa nimla. one fucking comment. Segwih il-podcast. Għalet meta saqsew għallimu ma l-iktar affarijiet li tisma' għamla li għaket dal-podcast u liħor ta' dak il-bima li provajt nġibu marriċjaf. Alistair Campbell. Taf minnu? Alistair Campbell dak. Marriċi? Le, provajt nġibu Malta marriċjaf. Biex ħallastu biex jiġi. Frejt lu xaħġa. Ma kellux pieċi bija. Laqas, weġibni, ġifiri, tu bifer. Le, pero f'dak il-post. Il-post tajjib. Ma, grazzi tal-li t-segwu din taħdida bejni u Andrew Azzopardi, nittama li għet s-subuwa ta' valur għet tuħdu gost u fl-istessin forsi ma nafx nitalmu xaħġa, aħna naqsmu l-esperienzi ta' ma'kom, grazzi l-ISS, il-Maypole, grazzi l-SMS Mondial, il-Browns, grazzi għal-Kutrikol, Alberta, Wellbees.mt, personalfinancetool.com, Business Labs, il-ktib Mela ta' Antoinette Borch, u Garmin u l-arloġ sabiħ, sexy u teknoloġikament imsawar sabiex iżom lilek sabiħ u sexy. Mela, għarħan komplu jien u qabel ma nitlaq bieġilkom /ġumalija. Andrew Azzopardi. And post illi they verge on violence. Ġifiri. Dak huwa differenti. Mela, dak il-post li dejquni għalli xajruk mod personali. Għandek dak il-post li jajru kim minn wahda jidħol minn uħraġ, anzi, nieħu gost sa ċertu punt għax ifisser li qed jisimgħu il-programm u qed iseguni, thank you very much, ġifieri. U mbagħad għandek post li huma li jindikaw ċerta periklu. U da I wanted to call that out għaliex hemmhekk għandek fibra żgħira
meta bdejt nara, bdejt niċċekkja ftit da xed jgħid u xed jgħid fuq dak u fuq ieħor, dan hemm traċċi ta' violenza. U I wanted to call him out, ħalli jekk jazzarda ikun jaf li jiena ġa naf li hu bniedem perikolus. Jiena x-xewqa tiegħi għalkemm Julian għandu dubju tiegħu huwa li nintervistaħ. Jien nixtieq impoġġ bil-qedem jew nistaqsih għalfejja daw l-affarijiet Huwa kollha. bniedem ta' vera da? Ija, le, il-tajt miegħu. Il-tajt miegħu u naħseb ġili ġiegħu. Naħseb anke ġili ġiegħu. Ġili ġiegħu, ġili anke ġi attivitajiet tagħna pereżempju. U għaliex allura għandu avversjoni għalik? Għax għalija forsi nifhimha ma nafx. Ma nafx, men. Għax mislu l-Labor. U għandu affinità għal ċertu partijiet tal-Labor, ma nafx. Nixtieq impoġġi miegħu biex inkun naf eżattament x'inhi l-preokkupazzjoni tiegħu. Jiena speċa l-inħoss għal nies bħal dawk u forsi jiena naqra idealist. Jiena naħseb li dak huwa l-anaġa mitlufa. Mek naħseb jiena. Naqra b'ximkien traumatizzat. Samlu l-ġbejniet, mela. Mela, qabel ma nibdew ġew. Għandu l-pettorali u koll. Le, ma l-anaġa, make ġbejniet while the sheep. Da deġa, mux supposta għal-akademiku xed tagħmel. Ħalli, ġiviri dita l-akademiku interessanti, ġivirina. Isma, qabel ma. Ma niftaw bipiħor. Għajin kelli nsaqsik fuq missierek fuq li kont pumpir, fuq kelli nsaqsik fuq. Kont pumpir, ma kont. Li xtaqt tkun pumpir, kif sirt social worker, kif kont għallim, kif mor dar il-kaptan, xej ma staqsejtek. Portax. Mela, u jisaħos li kun The night is still young. Mela, ma xħan għamil. Mela, xkont najdu? Tiċ nirrakkontalhom ftit fuq tal-karriera? Tlaqna tal-karriera, ejja. Għax din ħelwa, ġivirina meta jibda jkollok dal-konverzazzjonijiet isma se tagħmel bħajtek, ġement fletta ta' 16-17 sena jiena mort is-sixth form, kelli l-privileġġ jien illi jom u missieri dejjem imbuttawni għall-iskola, kienu jibgħatuni għall-privat. Għax għalija dak privileġġ, ġifiri, u jimma riċnaf, jina low levels, kolla miltom bommi bil-qeda ħdejja. Kolla. Ommi bil-qeda, literalment, kif edin jina. Waqt li tabel low level. Waqt li t-studja. Nudging me, Andrew Compli. Ġifiri kif. L-uniku low level li jina maddejċ kien il-ġeografi, ġibtef. Għax ommi, dak kienet t-affordja ma toqgħodx idejja. Ġifiri, Umbat kien hemm il-formuża konverzazzjoni se tagħmel bħajti. Għin konna ngħidhom m'għandix interess u nixtieq nqassam ix-xogħol jien fuq il-van. Ġifieri u tibda tara ċerta espressjoni tunkwiet fuq l-espressjoni ta' Umbat missieri kelli l-sudaw għalli t-accountancy m'għandekx il-suġġetti. Medicina ovvjament m'għandekx is-suġġetti għax ma ħadx is-sciences. Speċi liġi daqxej tqil għalik. Nidħol teacher, għax għamil holidays. U kont għamilt il-bijed, jien għamilt il-bijed, ma nafx kif għamiltu. Ġifiri, il-vantaġġ tiegħu kien illi kont naf il-su, kont nafa mis-sixth form, kienet ġad gerfixni u allura kif rajta diħla fis-sala għattejja. L-iskop, l-iskop ta' ħajti automatikament ta' l-insera li mdonnu għet jitkellem wahdu u ħadet l-istess suġġetti tiegħi u għamilt il-bijed. Umbat tlaqt niġri, imma jiena u din naħseb laqas mux naħseb ma jafux il-ġenitori tiegħi. Jiena rrit insir pompier, fireman, u ta' kizmin kienu t-tifi ta' nar u jiena li kont għamilt kien li saqsejt fuq li dik tsir pulizija, jiena nibża nsir pulizija u kont mort id-depo, niftakar kien hemm kontestabli, uffiċjal tal-pulizija, u għatlu nixtieq insir pompier għax dak iż-żmien it-tifi ta' nar kienu parti mill-iskwadra tal-pulizija. Għallew tidħol pulizija, għatlu ma nibża nidħol pulizija, ġola għassa u hekk u waqqaf in-nies u nibża jinnaf. Għalli leħi, għalli ma hekk tittamel, għatlu mek nidħol pulizija, mbagħad nidħol direttament bħala pompier, bħala attività. Għalli le, għalli mux bil-fors. U għemmek neħejtat ma mux nispiċċa ġaxi għassajin, jew niddiriġi traffiku. U dik il-ħolma waqat. Tal-pompier. Tal-pompier marret. Interessanti kif kont tibza
Aha, mis-sektisti. ux, isni dan. Mela, ġeneralment, Franco. tfajtu airplane mode. Le, Ma tulux. le, Mela. San ċempel. Tista' Airplane mode. Ġviri, interessanti kif kont tibza tidħol fl-asar, whatever. Hemm żewġ affarijiet huma interessanti hekk. One u mbagħad tipo ħad tidħol ġobinja kollha nar. Speċjal pompier. Mela, kienem, jistaw il-fact checker jiċċekja, kienem tifel illi kien waqa ġo toqba l-Italja, maruf ħafna. Ġrat fl-80s, kienet l-ewwel darba li ġabu live TV, għak Mr. Zbal, fuq waħda mill-media set. Tifel jew tifla, Baby Jessica. Le, Malti. Taljan. Kien tifel. Kien ħex imma kien ħarex. No, kien miet. Alfredo Rampi. Alfredo Rampi. Bravo. Kien meta kien dak? 1981. Kelli 11 sena. U dana, din interessanti għafna, dak it-tifel kien waqa ġod it-toqba, kienet live TV, kolla bqajna miġburin, għamlu sijat il-ġranet biex jiprovaw tellawħ, bdaw jitaqbu mal-ġemp. Niftakar id-detal jitaqbu mal-ġemp u jiprovaw jaslu għalih. Kif jaslu għalih mit-toqba mill-ġemp, l-art tarġa ċedi u jarġa panize. U da mit, da tifel tellawħ mejjet. Għandi kun tellawħ kienu eventualment mejjet. Jiena kont nimmaġinani nizel rassi l-isfel sajna biex nkunat kollox, id-dejaqni l-ellu, id-dejaqni t-toqob, id-dejaqni bżam id-lam. Pero dik rid tamela. Konna mela. Dik l-adrenalina, ġvinina meta nara Fire Engine, għadni sal-lum, naffaxxina ruli. Pero għandek din l-istrik, ostjanti, jum. Dik. Min fej ġeja din l-istrik messjanika? Ma nafx, ġviri naħseb ġeja, mux ma nafx, naħseb parti Poġġu minna. f'naqas silenzju, taħseb. Le, naħseb ġeja minn San Luigi. San Luigi kena din il-motto ta' BMN for Others. Kien hemm dil-fissazzjoni. Fil-fatt ħafna mill-leaders ta' dal-pajjiż għal snin twal, inkluż Robert Abela, inkluż Bernard Grek, diversi presidenti, Edifen Kadami, Joseph Muscat, kollha ħarġu minn Edward Summit Lewis, Franco De Bono, kollha minn San Luigi dawn. Ġifieri kien hemm din l-istrik ta' leadership. U jiena niftakar kien ikolli konverzazzjoni kien ikkaċċuna ħafna minn ġol klassi, jiena ma kontx niflaħ noqgħod ġo kamra bħalek, ġifieri. Noqgħod ġob il-qiegħda choke and talk, literalment choke and talk. Allura ovvjament kien ikkaċċuni ħafna mill-klassi u kien hemm novizz partikolari u kien jgħid inti żek żiemel. Illum kon għajlu żemel ommu. Kien ma ġifieri, kien għajli żek żiemel, inti għandek din l-enerġija. You either harness it, jew kellha tisfratta. U my idea of harnessing that energy kien dik. But governed by values ta' reliġjon dak iż-żmien, għax dak iż-żmien kont għandi nemmen falla, ġifieri, governed by religion, by faith. U faxnat bi Kristu, jina Kristu faxnati. Biex, ma stajx taqbad dak il-horsepower inti u tinvestieħ per eżempju f'impriża, jew tinvestieħ f'sport, jew tinvestieħ f'xi ħaġa li hija ma nafx, li mhijiex diretta lej l-għajnuna tal-vulnerabbli. Mela, jiena ġeneralment nemmen illi xorta jkun hemm xi ħaġa fil-psike tiegħek illi tisma' dak il-messaġġ u dak il-messaġġ jaqbel is-software taqbel perfettament mal-hardware u issa nistgħu naħdmu. Ġifieri u meta ħares pereżempju lej ommi u nara Li ommok nifhimha jien, ta' minħabba l-isfond tagħha. Le. Mela. Għana jgħidlek x'naħseb. Mhux minħabba l-isfond tagħha biss. Għax hemm ħafna nies b'dak l-isfond illi saru pata tal-forn. Le, mhux hekk, le, u għandha karattru partikolari. Mhux, ġifieri, jien naħseb, x'naħseb jien. U mhux ġejja mill-ebda teorija, ħlif x'naħseb jien. U l-ewwel semmejtilek Peppi, aħna għandna komponent fina, aħna f'moħħna jaħdem b'ċerta mod. Il-moħħ tagħna element minnu x'imkien huwa l-empatija. Ommok
Peppi, u min issa inkludi li l-nifsax għaliex qed nitkellmu fuq nies li għandhom livell oli ta' empatija. Taf min jiġi nifmoħħi per eżempju Reni tal-Potino Cares. Ġiri, u xisema? U Angela. U Angela. Għandhom ikollok element fejn kif inti kollok element fejn inti kollok streak artistika, fejn inti kollok an eye for detail, fejn inti kollok memory, l-aħħar darba kont nitkellem ma' Julian, kollok photographic memory. Dan l-element ta' empatija ikun qawwi ħafna. Iġveri, in-nies li jagħmlu x-xogħol ta' pumpira mhumiex nies neċessarjament u rescue workers, mhumiex neċessarjament nies jew li jħobbu l-adrenalina, that shoots up. U għallura jkollhom ċerta addiction għall-adrenalina tagħhom. Jew kella jkollhom element ta' empatija li jħossu li there is more to it than living, but living for others. Yes. Agreed. Ma kellix għażl oħra. Omok ma kellix, omok ma qatt ma. Ġiri taħseb li għalhom hija ġenetika. Hija fiżjoloġika, mhux ġenetika, ma nafx minn nanna nafa. Ġviri, fiżjoloġika, hija komponent fija. Fil-bioloġija ta' moħħa x'imkien hemm din il-kaxxa li xedet. And it creates a lot of suffering as well. It can become Però sickness. hemm feedback loop naħseb jien. Fis-sens ġifri li inti għandek is-soċjal u speċa dan l-argument antik nature, naħseb li hija tnejn. U li fil-każ Tommy naħseb ċertu trauma li kellha ġarrab meta kienet tfal. Xelet din il-bozza u hi partikolari ħafna. Imma jgħanda il-riflessjoni, ġifri Francis, u jina nafa f'dimensjoni li inti ma tafix, ovvjament, għax inti tafa bħala tifel tagħha, u jina nafa fuq livell ta' kollega, ta' studenta u ta' konverzazzjoni li konna. Francis kella wkoll il-kapaċità ta' riflessjoni kbira. Ġifiri, l-abilta li aħna nikkalkulaw x'inkunu għamilna, mhux kulħadd jagħmilha. Ġifiri jien ħafna drabi nikkalkula wara li nkun għamiltom. U ħafna drabi wara li nkun affiċ l-affarijiet. Kultant ngħid il-madonna x'ħatin. Qed tifhem, forsi ma kellix ngħidha b'dak il-mod. Forsi wara dal-podcast nkun qed ngħidha xi għaxar darbit wara xulxin. Imma Francis kellha l-abilità ta' autoriflessjoni. Li it's another kind. It's a combination of factors. Allora she was able, hi kienet kapaċi. Li l-istorja tagħha taqlaħħa tirripożizzjona f'post safe ħafna fejn tista' tara. She relives it in a way and she sees it. It's kważi film. X'naħseb jinda, it's kważi tara filmi. Taf li hija parti mill-cast, hija parti mill-film, u hi raġat u hi kapaċi tajt jien kontem, ma rix inkun hemm. Jien kontem, ma rix il-dak ikun hemm. Ara l-empatija ġejja. Tifhem. Ġifieri. Ditaljina kontem u ma rix ħadd ieħor ikun hemm. Naħseb hija preċiżament dik it-trauma li ġarbet meta kienet tfal. U l-isfortunatament essenzjalment ħadd ma ġie salva. Di, kella salva li l-nifisa. U kienet t-tinkwita li inti ma taffiċ li l-istess taffiġi li għamlet li soffri tis. Nasab il-problemi da kienu għara differenti minn ti. Differenti. Kien neglect essenzjalment. Jane kienet mara tal-ġen qalba tajba intelligenti, pero ma kienieċ materna ħafna. U fl-istess ħin, fl-istess dar, kienem din it-tensjoni severa bej Jane u Gate u missir ommi li kien fil- issa il-verità da ma kienx troglodita ta' da kien sa kemm kellu xi u din beżżani ħafna jena. Biex da kien sa kemm kellu xi 40 sena, daqas kien jixrob. U mbagħad kienu darba marru l-Ġermanja fuq xi missjoni x'kien fil-militar u beda joħroġ ma' soldati u hekk u bdew jiskru. U ġie lura għall-alkoholiku da. U dak iż-żmien mhux bħallum li inti tinduna li għandek problema, ma tafx li problema, mhux kulħadd il-każin ħara mejjed għalfejn jiena le. U kien kellu t-tendenza li għandi jiena li kien xalatur kbir. Ġifieri it-tendenza tiegħi hija li jekk naqbad nidħol f'xalata, Marija tajli kiena nagħmel xalata darba f'sena forsi. Imma dik id-darba f'sena noħorġu fis-siegħa ta' nofsinhar.
nkunu għadna barra sa s-sija ta' nofsinhar l-għada, deħlin id-dar u jekk nara aħbeġ il-ġirien bil-bib miftuħ, nidħol għandhom naqbad imparla u nara għandhom xli xkun whisky ħan ixorbuh. Ekk, u nibqa' dej. Sa jena għal-grazzja talla, jiena forsi daw l-affarijiet għamiltom meta kont żgħir kont nagħmilhom frekwentament ħafna u kien hemm biżejjed nies li seta' u sajt immur nkellem il-tassetqa u sajt immur nkellem is-social worker u sajt nkellem il-lommi u l-internet u solvejt. Nannu ma kellux. Nannu kien weħel f'toqba. U Francis, ommi, kienet tifla illi di kienet tara daw l-affarijiet kollha dejjem madwar daw kienu jgħattu ġillit tal-waħx ta' in-nanna u n-nannu ġifieri jiena niftakara ċara darba n-nannu deħel id-dar qed jargumentaw in-nannu qatt ma kien jerfa' jdejh fuq in-nanna. Kien ikun aggressiv u jparla fil-vojt u daw l-affarijiet u forsi jagħti mal-ħajt u hekk ma qatt ma kien imissa. Imma n-nanna kienet alla feroċi. Ġifieri jiena niftakar darba deħel id-dar jekk tipprova tigranfaħ minn wiċċu jirnexxielek u tqattalu wiċċu, da jibda jindanna u jidrabja taqbad sikkina u tipprova tagħmih ġifieri u tolqtu hekk hawn. U bat għalli jaqattara ċikser si u ġen. U ommi kibret f'dak l-ambjent. Jiena kont għadni forsi kelli 5, 6, imma ommi dak kienet l-environment. U di kienet, broke u tara daw l-affarijiet. And no one was there to help her. Allura she wanted to make sure, bħalma tajt inti, li she knows what it's like to be that. Dawk it-tfal residenti tal-fejda, jitaf xi ġifieri tkun refuġġat muġejjejn għalik ħadd, jitaf xi ġifieri tkun tifel ta' St. Patrick's, u dik ma reditix. U li tgħaddi mis-sistema u s-sistema ma tfejqekx. Ġifieri għaliex naħseb jiena li kienet tagħmel hi wkoll, kienet tiġbor tfal mhux għax huma ħżiena ma għaliex il-pekularitajiet tagħhom, l-individwalità tagħhom hija tant partikolari li kienu jgħaddu minn ġo xibka. U s-sistema tagħna, s-sistema soċjali tagħna li tonfoq 2 biljuni fis-sena għadha bda l-istess difett illi ħafna nies jgħaddu minn ġo din ix-xibka. Ġrina spiegali kif 10 biljun fis-sena għal popolazzjoni ta' 500,000 persuna u jibqa' jkollna, u anzi jkollna żieda fin-numru ta' violenza domestika, fil-problemi soċjali ta' kull forma u xorta. Ġifieri għalhekk hija unika sfortunatament aħna ħloqna sistemi b'ħafna parameters, b'ħafna kriterji, b'ħafna policies, u minħabba fek mhux qed ngħinu lil dawn it-tfal, imma li dawn tfal jekk ma jidħlux ġo dawn il-kaxex tas-servizzi li aħna qed nivvintaw, nispiċċaw illi dawn it-tfal qed jintilfu. U għadhom qed jintilfu n-nies. Hemm ħafna nies qed jintilfu. ħafna nies qed jgħaddu. F'kuntesta ekonomiku bħal issa biex ta' wieħed jitamma li l-affarijiet ikunu ferm aħjar. Isma' ħana di sal-sezzjoni tal-konverzazzjoni li tisejħ il-patruni jistaqsu. X'jistaqsu? Jistaqsu, jkunu jafu li ġej, illum nkunu batna tal-lajna, fuq x'ismu li ġej u jibatu l xi mistoqsijiet, insomma. Il-patruni jistaqsu. X'inhuwa? Kien hemm minn Bodert? Kien hemm. Mumiex liktar, mumiex liktar mistoqsijiet Halloween, sewa. Imma dawk huma l-patruni tiegħi huma storm daqshekk biex. Il-patruni staqsu meġġuba lilkom meħbib tagħna tal-Browns tal-Gut Health, inselli hawnhekk mill-Browns għal min għadu m'għamilx it-test tal-Gut Health, il-Gut Health test huwa l-ostra jienu ma qed nagħmilnieh. Da bażikament inti tmur klinika insomma jtuk test kit. Mustanat nidħol dettalji x'tagħmel. Ma dak il-gvern ġej jagħmlu wkoll l-istess. Le mhux l-istess wieħed, dat tal-microbiome. All right. Tipporga. Tagħmel koko fuq il-pipetta. U jien ma tispjegawlek id-dettalji huma sewwa, u trid tagħmilha darbtejn il-biċċa tax-xogħol u mbagħad jibgħatuh ġo laboratorju insomma u jibgħatulek rapport estensiv tal-microbiome tiegħek li l-bakterja. Li teżisti fil-gatt, u jispjegaw lek isma' inti għandek ħafna minn dil-bakterja, mhix ħaġa tajba, raġuni li għandek ħafna minn dil-bakterja, probably għax tikol 1, 2, 3, 4, 5, daw jaqaf ikollhom kull iktar minn daw, u jtuk insomma mhux dieta issa, ġituk kategoriji ta' ekel li huma tajbin għalik.
ħafna minn din l-enerġija ġejja minn dan l-ostra gut health insomma. Għal min għandu jew forsi għaddej minn diffikultajiet. Il-brid, minn għandu il-brid. Ma mhux unikament għax hu il-gatt huwa the second brain. Sewa. Vera, jina l-iskumdità tiegħi ħafna drabi tirrifletti fuġiħ fl-istonku, per eżempju. Mux hekk li kollok Incredibbli. psychosomatic stress. Mela, l-ewwel mistoqsija ġejja minn Aaron Guzman. X'il il-problema preċiża ta' Andrew Azzopardi li ħalli lil Norman Lowell jgħid tiegħu jekk jgħid iċ-ċuċati iċaxpulu biss iċ-ċwieċ u dawk li mhumiex ċwieċ jikkonkludi li hu ċuċ. Fl-istess waqt, Azzopardi tingħatalu l-opportunità tad-depp li jisfidalu l-argumenti kollha wieħed u jġibhom kollha fix-xejn. Ferm aħjar miċ-ċensura, kif hija strateġija intelligenti li tinnega mikrofonu lil xi ħadd li skont Azzopardi għandu ideat politiċi żbaljati għal kollox meta l-istess mikrofonu l-argumenti kollha jistgħu jiġu ikkonfrontati. Mela, ġifieri li qed jgħid dan huwa suġġett tajjeb ħafna, tantu hekk li għandna kawża l-qorti fuqha. Id-differenza, jiena ġieli kelli nies li kienu right-leaning u dan kollu kelli, naf nispal Malcolm Sejkel. U oħrajn, ħafna oħrajn. Inkluż per eżempju Adriano Spiteri li huwa Lemini, parti mill-Imperium Ewropa, kien għamel żmien bħala segretarju. U issa qiegħed fil-Broadcasting Authority, segretarju tal-board tal-kawża li jien qed nagħmel qudiem il-Broadcasting Authority u hu segretarju tiegħha u ma jeskludix lil nnifsu. Ma jirrikużax tu. Ma jirrikużax lil nnifsu. Isma', nistgħu nitkellmu fuq dak id-disgwid. Però il-mistoqsija naħseb hawnhekk li għandu jiġbu. ċensura versus nġibu fuq pjattaforma u nisfidaħ. Mela, id-differenza mhix li tagħmel il-mistoqsija mhux il-mistoqsija, dik ma jdejqunix. Id-differenza hija li Norman Lowell jitkellem dwar u jitkellem fuq mibeda lej il-persuni b'disabilità, jgħajjarhom village counts, jirreferi għal gays, kif jitkellem fuq in-nisa li huma tajbin għandhom ikunu hemmhekk biex jagħmlu tfal, jitkellem fuq il-lut ishom dan kollu. Ġifieri jiena hemmhekk naf li dan se jgħid. Jien naf se jgħid. Ġifieri jiena għaliex dak mhux inkun qed niċċellenġjah, kull ma nkun nagħmel qiegħed intih spazju, kif bħalissa qed nagħmlu indirettament, intih spazju biex in-nies joxew donhom jisimgħu dawn l-affarijiet. Jiena għandi linja u di forsi x'ismu? Aaron Guzman. L-Aaron din nixtieq ngħidu, ġifieri u jiddeċiedi x'jiddiskuti meta jkun il-ġim ma' sħabu u jiddeċiedi x'jiddiskuti meta jkun id-dar mal-familja tiegħu, mal-ħbib tiegħu, mal-partner tiegħu. Ġifieri jiddeċiedi x'jiddiskuti, jekk ma jridux jitkellmu fuq il-politika jiddiskuti. Ġifieri jiena għandi dritt bħala x'għandha inti għażilt li Andrew Azzopardi jkun hawnhekk illum. Kemm ilek tagħmlu l-podcast? 4 snin. 170 darba oħra qabli. Għaliex ma tlix qabel? Jow. Nasib kien hemm mument fejn, integrazzjoni l-m'għandix taqsam. Ftemna, imma kienet l-għażla tiegħi għax huwa il-platform tiegħi bħala xandara. Għandna u jiena lil dal-persuna. Issa seta' kien il-kardinal Mario Grek illi jiena ma nġibx, ġieri nemni soħrajn illi ma nġibx fil-programm, mhux għax huma ta' mibeda jew għax ma jinteressannix għandhom xi jgħidu. U bħala xandar għandi kolli. Għandek kollok dak il-jiet li tażel minn tiġib. Dak mux se nisfidaħ nasab kulħadd għandu jkollu l-jiet li jitfajbi. Allura, meta tagħmel l-għażla, mela l-jiet jeżisti, bilna. Issa, ovvjament il-jiet qed jipproponi lek dilemma, mela għandi dilemma. Il-Norman Lowell inġibu ma nġibux. Inti qed tgħidli li ma ġibux għax Norman Lowell għandu ideat razzisti, fasċisti, omofobiċi, kollox, daw l-aġġettivi kollha. Inti ma tixtieqx x'inhuwa? U stess jgħidhom. Inti ma tixtieqx tagħti pjattaforma lil xi ħadd li huwa diametrikament oppost għal valuri li tħaddan int. Mhux bil-fors.
Għaliex jien hemm affarijiet li m'għandix valuri fuqhom u nġibhom, ġifieri nġieli niddiskuti ma' qassisin u ma nemminx falla, ġieli niddiskuti l-Alla u ma nemminx falla. Ma hemm konverġenza bejn dak li hemm Hemm affarijiet li ma nitgaġi. u inti, le fis-sens li naf l-empatija. Le, l-empatija. Nies li ma jiġix għall-intervist. Min tix l-unika wieħed, ġifieri anka l-isqof naħseb ilna naħseb xi sentejn ippruvaw. L-arċisqof għamel donnu deċiżjoni li nirrispettata, jiġifieri provaj darba tarbi. Ma nafx. Le, nirrispetta ma naqbilx miegħu. Hemm orlu l-ewwel, hemm orlu l-ewwel. Jiena naħseb li l-ewwel għamel ħabta illi kienet isir pjuttost popolari għax one in-nies bdew jaqbdu snippets tiegħu tal-2000s u bdew ipinġuh bħala profeta li kien jaf se jiġri b'Malta bl-overpopulation li assolutament kien żbaljat, jiġri l-assessment tiegħu huwa interament skorrett. It-tieni ħaġa kien hemm min kienet itieħ platform u flok jisfidalu l-idejat. Kienet jisimgħu. Eżatt. Inti ġibtu? Jiena xtaqt nġibu. Le, ma rridx jiġiju. Jiena ovvjament għatlu sma, da ċempiltu kont Miami bezzina qabel ma ġiemi u konna qegħdin fuq it-telefon insomma. Għatlu jiena ħanġibek, għatlu ma jiena ħanisfidak. U ovvjament u jaf li ħafna mill-affarijiet li he was getting away with, għax issa fl-axħar mill-axħar illum il-ġurnata sar raġel l-anzjan li madux luċidu daqs kemm kien. This stuff that he's getting away with in the public purview. Ma jreġux. Però ġveri, hemm variabili ieħor ukoll. Ma ninsewx li ir-radju u t-televiżjoni huma gvernati mhux bħal podcast, ġveri inti sissa kieku inti għamilt f'dan il-podcast kien radju, inna sebġa għandek xi 10 snin ħabs. Tifhem, ġifieri, ġirina għandi ċerta regolamenti. Il-kazistika mela dana jiena ma kontx ġibtu kien f'Ottubru. Tajjeb, l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew saru f'Mejju, Ġunju x'kien. Issa jien dak iż-żmien kontat tliqat li jiena għaliex għal dawn ir-raġunijiet u għamil deċiżjoni ċerta politiċi, pereżempju ma nġibhomx. Ġirek tagħmel lista u tara l-lim politiċi l-ġib, hemm ċerta politiċi ma nġibhomx, hemm ċerta bloggers ma nġibhomx, hemm ċerta opinjonisti ma nġibhomx. Għalfej? Għax nagħmel għażli ma nġibhomx, jew għax ħodor, jew għax kif jiktbu, jew għax ma nissottoskrivi għall-idejat tagħhom, jew għax idejquni, jew għax nibża li huma żbaħ minni, naf, ġifieri hemm ħafna raġunijiet. Imma li ġibni 3 darbi. Eżatt, ġifieri, ma hemm nies li nagħmel din l-għażla għal raġunijiet differenti. Dan però hemm il-każistika kienet tajt li kien hemm il-każ tal-Ubondi. Tajjeb fuq. U kien hemm il-każ tal-F Living. Illi daw għax ġabuh. U l-argument tal-Broadcasting Authority kienet isma' dana kontu tafu se jgħid għax it's not a new bida in the scene. Għalaw il-multi. U lili tawni multa għal darba 2 u aħna issa ħadnihom il-qorti, ma tawna multa għax nġib, għax ma ġibtux. Għax ma rridx nġibu. Lilen bil-punt legalistiku fuq il-binarji tal free speech dibattitu il-free speech iġi minn program wieħed. Tippreferi ma tex platform il-da? Le, ma nippreferi ma. Tippreferi ma tex platform. Għanajlek, jiena darba minna. Jiena naħseb li inti skorret għax naħseb one għax mhux għax fuċċa, imma naħseb li inti kapaċi tisfidaħ u żarmaħ u naħseb li hemm bżonn nies bħalek li jafu s-sena xeni. Fil-fat kien hemm ħafna ikunu kapaċi li jaqdu l-argumenti. Mela, imma inti għandek żewġ livelli hemmhekk. Il-livelli qalu li di ħafna nies, qalu li imma inti qed tibża minnu biex tintervita, le ma nibża minn dejjax għax u kieku stess jgħaddi minn fuq brawler ma jkunx l-ewwel wieħed ġieli kelli għadna kif għadna. Dak ikun perikolus, jekk dak jgħaddi minn fuq brawler dik perikoluża. Ma laqas dik ma tinkwitani, m'għandix dik il mux għall-ligo, għal-ramifikazzjoni soċjali. U hija ramifikazzjoni li kellu jgħid qalu, kulħadd jafu. U kidbu fil-kodba, jiġifieri da. Ma differenti li jiġi kontrastatu u jerbaħ, mbagħad jibda jerbaħ il-currency. Però jiena il-punt tiegħi huwa jiena bħala xandar.
Joe Logan, Larry King, John Mallia, għandhom dritt iġibu lil min il-Madonna jridu fil-programm, jien għandi dritt dak huwa dritt tiegħi, u l-avukati kollha li tkellimt magħhom fuq human rights, xogħod minn qalu li għamlu li dal-argument, ma billi ġibu. Ma ħadd ma qalli inti m'għandekx dritt tażel lil min jiġi għall-programm. That is it. Ġifieri, u jiena nimmantieni id-dritt sagrosant li nagħmel lil Madonna rrid basta ma tinweġġa' lil ħadd. Bilna. Palissa tnaqra ħafna l-John Locke. Tajjeb. Ta' the second treatise on politics. Huwa idur jorbita ma' dal-argument li qed tagħmel. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Mela, il-mistoqsija li jmiss Ġiljan ġejja minant il-patrun jismu Massimo Schiavone. Waqt il-program tiegħu nhar is-Sibt li għadda, Dr. Azzopardi qal li jekk il-barajn jieħdu over Malta, razza Maltija ma tibqax teżisti. Ħadwa bi kbira di. Di missejnija da xejn, ma forsi hemm xi mistoqsija hemm ġew li taħtixna elaborazzjoni. Ma tibqax teżisti ma jkun ġara xejn. Biex kun taf xejn, exclamation mark. Minix ngħid li m'għandniex inkunu inklusivi, imma mhux għad detriment tal-Maltin stess, exclamation mark. Jista' jelabora aktar question mark. Jaħseb li forsi għalġel wis. Mhux għandu xi problema fil-keyboard u da. Le naħseb Jew bija għandu problema. L-aħħar waħda question mark waħda, jaħseb li forsi għalġel wis meta għadda dak il-kumment. Ara, fil-fatt waqt li konna li inti kont tagħmel lawrina ta' dil-ilma, konna insemmu għadi. Ġieri kultant tajt affarijiet u mbagħad tajt kelli ngħidhom di jew għatta bl-aħjar mod. Din kienet waħda minn dawk li ma ċek. Ġifieri meta l-argument huwa, l-argument kien għax għandna problema bl-ekonomija, allura nġibu tfal. Ġifieri, le, xaħna ngħidu li mela insafru, nġibu n-nisa poġġhom ġo kamra, nweldu tfal, x'argumentu? Biex ma tmurx ir-razza Maltija. Razza Maltija x'razza hi? Ġifieri, ħaġa spjegali x'inhi dir-razza għax aħna imħaltin u dan kollu daqs naħseb l-iktar razza fid-dinja. Imma mill-punt tiegħi huwa jekk aħna rridu in-nies biex jgħinuna fl-ekonomija, biex iħallsunna l-pensjoni għax dak it-punt ta' tluq tagħna, l-argument huwa li there is a solution, il-barranin li nħalluhom jgħixu hawnhekk, nagħtuhom opportunità bħal dak it-taxi driver li ġentilmen twassalni u mhux jagħmel xi tliet xhur hawnhekk u tant isib sitwazzjoni gravi li jkollu jitlaq, ma li jiġu hawnhekk jissettiljaw jibdew ħallsu t-taxxa, inkunu nistgħu niġbru pensjoni minn għandu. So that has a solution. Li ma jifdalx ir-razza Maltija u argument eugeniku għall-aħħar li inkwetani ħafna. Ġifieri, allura aħna rridu taf xirdu nagħmlu issa, illi naqbdu belt minnhom. Nagħmluha bir-reċintu, mhux biex inwaqqa l-argument ta' Sinjur. Imma ġifieri hekk noqogħdu naħsbu hekk mela nagħmlu post. Nagħlqu bil-borders tajjeb, hemmhekk nitfgħu Maltin biss. Ħalli jkollna l-babies Maltin u jibqa' jkollna l-Maltin. U mhux inhu Malti. U allura għandek koppja Indjana Min fejn taħseb ġejja din l-avverżjoni? X'avverżjoni? Avverżjoni li tispiċċa tgħix f'territorju li xi darba kien isu immexxi minnek li minħabba ċirkostanzi demografiċi. Ma ta' fejn hemm 500,000 Malti jekk mhux iktar li jgħixu f'pajjiż. Ma jkontrollawx l-Awstralja, ma jkontrollawx il-Kanada. Dibattibli, vera dibattibli. Ma speċa, għana mhux qed ngħidu jekk toġobniex li aħna mmorru nipproliferaw u nagħmlu ħerba mid-dinja. Dik hija mistoqsija differenti. Il-mistoqsija hija li meta speċa il-Malti ħares madwaru u jibda jara. Naħseb il-punt ta' tluq huwa x'jagħmel Malti. U naħseb
u x'jagħmel Maltija. Ġifieri Darba diħdimnija, darba għamilnija din il-logic gates domna naħsbu fuq. u l-ħaġa hija komplessa ħafna. Ħafna, U hija diffikultà meta titkellem fuq ċittadinanza ċettajt. Ġifieri mela ħobb eżempju. Mara tfajla, per eżempju, ma nafx, mill-Pakistan, ġiet Malta, ħadet iċ-ċittadinanza, għexet Malta, ltaqat ma' raġel, żewġet raġel kien Malti, ġifieri missieru ġamri tal-arloġi li jsewu l-arloġi u għamma Marija li kollha prem bil-kaboċċi u tbieħhom fis-suq. U ltaqat ma' dan, tajjeb, Wistin, saret ħobbu. U baqnu, għamlu l-babies, dawk xieġu Maltin, nofs Malti, parti Malti, 80%, il-beq xieġu. U dik il-mara xieġi, tiġi Maltija, le, mux Maltija, għax għanda l-apparenza taħħa differenti. U l-apparenza taħħa xieġi firi. Għalix inti, il-prototip ta' kif jider Malti, jiena l-prototip ta' kif jider Lebanis, ta' kif jider Arbi, ta' kif jider bnidem minn Bengazi, ta' kif jider bnidem mid-dinja Arbija. Ma naħsebx li ethnic group naħseb jista' jikkwalifikana aħna fil-verità. Li ethnic group li nista' jgħidu isma' tipo l-Iskandinavi kważi hija pjuttost faċli biex tikkwalifikhom ta' x'inhu Skandinavu, speċi xart twil, bjond, għajnejh blu jew ħodor, speċa dak l-arketipa Skandinavu. Aħna m'għandniex dak il-vantaġġ, għax aħna peress li qegħdin fil-Mediterran, vantaġġ fis-sens, mhux daqshekk faċli tagħmel definizzjoni ta' Malti x'inhi. Li għandna d-diffikultà illi għax din l-ironija u li ma semmix f'dal istudju importanti li sar tal-NCP li tajjeb li jisiru daw l-istudji għax daw l-istudji li huma provokattivi huma l-istudji ta' vera. Ġifieri għajd li kemm l-istudju tisma' li huma provokattivi ftit ħafna, ġifieri dan huwa tajjeb ħafna u nsellem il-riċerkaturi. Imma għax sar tajjeb xjentifikament, imma minnaħa l-oħra. Ġifieri nafu wkoll li waħda mid-diffikultajiet li għandna hija li ġenetikament aħna qrib ħafna ta' xulxin. U allura biex aħna l-ironija sawek biex aħna nkunu sew bħala poplu biex aħna nkunu healthy għandna bżonn influss ġenetiku estern minn dak Malti. Ġifieri dil-inkwit li għandna, l-inkwit li għandna li se jispiċċa dal-pajjiż meta il-popolazzjoni tagħna sa ftit ilu kif konna semmejna se jafti 300,000 hekk mhux se neħdu miżuri li bħalis qegħdin 560. Taf tasal għall-konklużjoni ta' x'inhu Malti? No. Mhix. L-ħaġa mhix mistoqsija li nagħmel ħafna ngħid il-verità. Imma ngħidu pereżempju Andrew Malti u tifhimni x'qed ngħidlek, l-implikazzjonijiet. Ma tissir iktar komplikata biex tajdax. Ġifieri, per eżempju, tfal huma adottati, illum il-ġurnata kibru huma adulti, per eżempju, u jkunu jidru li, per eżempju, ta' provenjenza afrikana, indjana, pakistana. U bafdaqqa waħda għandi dawn huma Maltin. Per eżempju Destiny. Mela, Destiny. Konna d-dibattejnija di fuq il-każini. Bħal il-woko, bħal li lap il-futbol, bħal oboħ li lap il-futbol ukoll kombinazzjoni. Jiena naħseb li l-Malti huwa pjuttost akkoljenti fil-verità. Naħseb li la darba tkun isek parti mill-komunitajiet tagħna meta tħares pereżempju lejn Destiny. Ħadd jew kienu vera ftit li jiena qaselt qajt magħhom li jekk qalu il-diba għatna l-Eurovision sewda, ħadd ma kważi qara, kull min niftakar jgħid biex il-lallu kemm il-kapaċi di, kemm il-performer tajba. Ma Miss Malta qaluha. Imma fuq Miss Malta qaluha, eżatt il-punt da. Għax fuq Miss Malta id-differenza hija li Destiny mhux għax biss twildetaw, imma marret għandna il-mużew u l-iskola u kienet tilab fit-triqa u kellhom grocer bil-kirkara. Kienet integrata ħafna fil-komunità. U di Miss Malta jidirli. She's a migrant who ġiet. Migrant who ġiet, speċjalment il-partijiet li huma developmental, social developmental. Dak it-tifel ukoll illi mara l-Junior Eurovision u nsejt x'ismu u li u koll għandu parenza ta' Indiano, whatever. Dal-jetit il-ġiljan. Xismu dak? Ramirez Xiberras. Ramirez. Born in Cambodia. Ġiviri, dak mux Malti,
Ġifieri- Ma nis, Gergru fuq għad il-bicċa xolta Ramirez. Kien hemm minn Ma nasab kienu f'minoranza, le? Ma mhux fil-kwantità le. tkun bima biex tkun aggressiv kontra dak Dak il-wiċ. it-tifel da, hello is. Just 4 months old to live with his parents. Poġġi Malta meta kellu 4 xhur. Nasab dik hija Hija komplessa l-prem ħafna. distinzjoni. U Anka li nasab xi suma titkellem bil-Malti. Destiny titkellem bil-Malti. Ma ġirina. Daw il-signifiers u daw tribal signifiers. Li namlu namlu dil-konverzazzjoni li wkoll ma tinteressanix għax jiena frankament. Imma bħala xandara nasib għandna jkollna u bħala akademiku. Għax isu dini għab mistoqsija ta' berren ħafna nies. U għatajb li speċa jkun hemm din il- Għax għanajlek, qabel il-barrani, qabel li kien iġġiwa, li l-barrani kien jitfana fil-rizervi tagħna kif l-Amerika kienu tefaw fil-rizervi u dan kollu. Kien jitfaw fil-rizervi. Ġviri għana kienna postijiet izolati, konna maqtuħajn mill-poter, mill-kavallieri, mill-Ingliżi, mill-Franċiżi. Allura kellek dan il-fattur ukoll illi aħna issa f'daqqa waħda qegħdin fis-sitwazzjoni b'mod differenti. Imma jina għalija, ġviri, illum fid-dinja, għajdli xinu Ingliż, għajdli xinu Taljan, għajdli xinu Spanjol, għajdli xinu Amerikan, għajdli xinu Swedish, ġviri tant issabiħ li ma' Sweden da' skemem nis-Suet. U mela, daw l-affarijiet huma interessanti ħafna, u ma koll naqra volatili. Jiena u għandi ħabta jena niprofa niddiskuti daw l-affarijiet b'mod naqra oġġettiv, u nitfassa għajja fuq kull bomba kultant ġifieri. Imma ħan niprofa xorta. Meta tħares madwar id-dinja hemm dan ir-resurgence ta' nazzjonaliżmu u nazzjonaliżmu li huwa pjuttost inkwetanti. Meta tara il-riots per eżempju li seħħew l-Ingilterra bej kellek il-far right ta' da li kien hemm per eżempju Tommy Robinson magħhom. Ma nħabba li kienu qatlu dawk it-tfal, Ija, ma Ta' Taylor Swift, eżatt, ma dak ma kien immigrant, Dak ma kienx immigrant, dak kien tifel li trabba Wales. Vera kien il-ġenituri minn Rwanda kien second generation. Imma ġara kien hemm Andrew Tate, kien mbagħad irrepetija Nigel Farage, u repetija xi ħadd, insomma bdiet tirrepeti ruħha li da kien ġie minn Franza. Li kien musulman, li kien, insomma, daw l-affarijiet kollha, l-istereotipi kollha. Qatlu tfal li kellhom isom movent. Qatlu tfal li tik il-ġustifikazzjoni kollha tad-dinja biex tagħmel il-vjolenza kemm irrid. Do anything. Sewwa. U allura ġiet speċa ħarġu daw l-irvelli they broke out. Però hemm resurgence. U dik ir-resurgence trid tiġi indirizzata. Inħoss jena u forsi din ċaġa li ġeja minn Francis Malli li kienet li jekk ħamorant il-dentist, isma di ħatweġġa ma ħatweġġa, ejja ta' ħafna ħatweġġa, sa' x'tagħmel. Dan l-analiżi kritika u sobrija trid issir u wieħed irid jifhem, jien naħseb li Malta ma tantx inħoss li aħna nies b'tendenza razzista, nis li ngergru, imma mbagħad meta tara pereżempju mbagħad kif ivvutajna l-aħħar elezzjoni minn kell overpopulation u kulħadd igor, eċetera, eċetera. X'ismu baqa' l-artu? Probabbli għax ma ġiex fuq l-artikej. Imma ngħidlek, dit ġifieri le, ġifieri l-isms qegħdin hemm ta' fina kollha, ġifieri xorta naħseb jiena xiftit razzizmu, xiftit omofobija, xiftit għedin f'kolla. Jimmanifestaw ruħom, tajt inti b'mod violenti, pubbliku, dan kollu, mux ħafna, kienna kazijiet u kienna l-kas ta' Lassana, ġiviri, un bat kienna ċirkostanzi ta' postijiet fejn niswaqaw minn postijiet ta' xol. Dan kollu, ġiviri, kienna incidenzi, gbar ħafna u folol u rajiet, dan kollu, le, fil-grounds tal-futbol għal-kem ma jkunx hemm ħafna nis, da ma għadux ikun hemm għal-kem fil-bidu, meta beda per ċuksin u għokru jilab, kienu jajruħ ħafna. Imma jina naħseb illi mannix diskors u dibattitu pubbliku fuqa u ma naħsibx illi nitkellmu ħafna fuq dalat l-element għaliex il-barranin għadhom servili ħafna lina.
U allura jiena hemmhekk għadni qed inħossni safe. Jien nibda nkolli kurzità meta il-lecturers ikunu barranin ukoll. Iktar milli hemm, ħafna iktar milli hemm. Tobba, il-assisin, il-sorijiet, il-politiċi, nis li jitlu fil-parlament, nis li jkunu fil-konsilli. Hemmhekk ikolli kurzità mbagħad jirnexxinniex ngħixu ma' xulxin. U maħniex bl-ebda mod ikonna da dibattitu assolutament hemmhekk nagħmel. Mela, ħanamel 3 punti biex inwieġeb għall-affarijiet li attenti u mbagħad ħantik l-ispazju biex tagħlaq. Ejja. Tajjeb. Mela, one, u di torbot ma ta' self-esteem, biex bħalissa ma ngorrux għalfej, għax ħloqna klassi sħiħa ta' nies. Nasib di kont kellimta miegħek fil-programm ukoll. Li ħloqna klassi sħiħa ta' nies li jisom idewwu naqa' jindukrawna għada self-esteem baxx li għandna aħna. Dejjem tista' tħares lej daw l-Indjani u daw maħmuġin ta' taf kemm jintnu. Dejjem tista' tħares ikollok biex bersal iktar baxx minnek li tejnek għax inti relattiv ma dak il-bniedem inti aħjar. Fuq il-dil meta mbagħad huma il-barranin li jiġu Malta li qed imexxulek l-ekonomija li mingħajru jekk daw jaqbdu jitilqu mill-ekonomija, l-ekonomija tfalli, s-soċjetà tfalli, ħafna mill-affarijiet li jieħdu for granted jevaporixxu, jisparixxu u daw ħajkollhom ħafna daw diġà għandhom ħafna cloud politiku, ġust ma femux li għandhom dal cloud politiku. Jekk ikun hemm xi ħadd fosthom li jkun daqsxejn iktar astut jaf jorganizza jew ikun hemm grupp u jifhmu ma bro jiena aħna essenzjali tal din l-ekonomija, aħna qegħdin mittel fruħ ta' hawnhekk, mhux ħassu taxxi aħna bħal kulħadd mela tuna l-vot, no taxation, no representation, taxation for representation or whatever, kulħadd jaf insomma x'in il-massima, minkejja li jiena apparentament ma nafx huwa affiċta. Il-verità li daw diġà għandhom seta' kbira politika u bil-ħin ekk ħajġri. Issa, naħseb l-inkwiet li nempatizza miegħu jiena fil-Maltin imur lura l-essej tal-1898 ta' Durkheim ta' Anomi li Malta nbidlet rapidament, jekkux bl-ammont ta' vetturi fi triq jew l-estetika tal-landscape u tal-orizzont, jew jekkux in-nies li tara inti madwarek. U naħseb dik qed iġġal in-nies ikunu ansjużi u l-ansjetà ġib ir-rabja, r-rabja ġib il-konflitt, u naħseb li hemm bżonn li b'xi mod tiġi indirizzata. L-anomi bħalma jgħidir kemm twassal għal ħafna ansjetà, depressjoni u anka ġifieri hemm xi ħaġa li tisejjaħ fenomeni sejjaħ anomic suicide. Kont kellimt ma' xi akademiċi u kienu qed speċa jgħidu li jista' jkun li ħedaw is-suwiċidi qed naraw li huma relatati ma' l-anomi. U allura naħseb li għal-inqas għajdulna fejn sejrin. Qed tifhimniex naħseb dik l-iktar ħaġa li tqabbad ansjetà għal in-nies li daw il-bidliet kbar rapidi li rajna. ħadd ma qalilna. Dew jiġru malaj ħafna f'daqqa waħda sibtru hekk f'dan il-ċirkostanza. U naħseb fil-proċess tlifna l-komfort tal-komunità. Ġifieri aħna along the way, u forsi di ma tkellimniex ħafna fuqha, ma along the way aħna tlifna ħafna mill-nutriment li tagħtik il-komunità tramite ir-ritwali ta' li toqgħod fuq bankina, li tiltaqa' mal-ġar, li tiltaqa' fuq il-bejt u titkellem, li tajt bonġu fil-għodu għaliex imma sallum il-ġurnat kulħadd bil-ħiniet tiegħu tidħol id-dar toħroġ mid-dar la tkun taf minnu minni li qed joqgħod u dan kollu. Ġifieri allura dak il-komfort qed jintilef. U minħabba fih qed naraw fenomenu li semmejna aktar qudiem li qed jiġu qed jinħolu. Però l-individwaliżmu ġifieri li inti minn għalik li tista' tgħix waħdek huwa fals, it doesn't work. U d-realtà se tolqotna at some point. Ġifieri aħna se nibdew nirrealizzaw li tgħix waħdek u li m'għandek bżonn il-ħadd hija gidba kbira, tantu hekk li anke meta konna ngħixu fil-kaverni, meta konna ngħixu niġru wara l-iljuni biex forsi nmexxu jimxulu daqsxejn iċ-ċiċli u nagħmluhom brodu. Ġifieri dan fl-aħħar mill-aħħar kellna bżonn il-xulxin biex nagħmluha. U għat għandna bżonn il-xulxin, anzi għat għandna bżonn iktar il-xulxin. Issa se nagħmlu fuqha, ġifieri jien nibża li f'dal pajjiż
waħda milli għandna nies huwa li minħabba li il-ġbejna issir l-issue tant importanti għalijana, jon kella li il-Prim Ministru allegatament jgħid il-membru parlamentari issa nsibek barri u ma nafx qallu isiru the politics, isiru l-issues politiċi minħabba fek l-ispazju kollu li għanna bżon nimlew fuq issues oħra importanti, għaz bisset nitkelmu fuqhom, għaz bisset nindirizzawhom, għaz bisset nanalizzaw, għaz bisset naħsu, għaz bisset qed nikkonsidrawhom. Ġifieri mhux qed nikkonsidraw pereżempju il-fatt li t-tfal tagħna, it-tfal għandhom problema kbira ta' vuċi fis-soċjetà tagħna. Ġifieri l-iskejjel kif qed jiżviluppaw l-edukazzjoni għandha diffikultajiet. Il-fatt li l-ġenituri qegħdin offloading their children jew jiddepożitaw it-tfal tagħhom f'dawn il-postijiet differenti biex jitalmu l-ġinnastika, biex jitalmu dawn ħafna affarijiet, u mbagħad ma jitalmux iħobbu l-ħutom jew l-lom u l-mistierhom, ma jitalmux jagħmlu ipoġġu madwar il-mejda u jitkellmu. Ġifieri minħabba dan kollu qegħdin nitilfu ħafna affarijiet, laqas biss qed nitkellmu fuqhom. Mela, Andrew Azzopardi, ħadd gost jew? Ija ma tkellimniex fuq il-ħabs. Le, m'hemmx tajt fuq il-ħabs. ħabs għatem problemi kbar. U għatem problemi kbar? Għatem problemi kbar. Hemm ftit iktar qalb minn qed imexxi. Għamilna dak id-dokumentarju li naħseb illustra dak li ġara f'dawk is-sentej. Kważi 3 snin, insomma, sentej u ftit. Il-Peppi batlu parir biex jaqtaw. Jaqtaw għax hemm ħafna stejjer vera interessanti. Ħafna stejjer kbar. Hemm ħafna stejjer interessanti li huma standalones. Jekk tittu mbagħad l-istess email batalira kif forsi ma waslitlex ma imma naħseb li hemm ħafna nies li żgur li hemm ħafna nies li ma rawx, żgur ma rawx biżejjed nies. U naħseb li jekk jinqataf iva. Jinqataf f'biċċiet li huma aktar digestible għal-speed. U fil-fatt ħafna nies qalulna rawh biċċa. Ġifieri, però il-ħabs u l-ħabs kif jgħid Nelson Mandela mhux għax għalija xejn klixé mbagħad tiġi. Imma l-ħabs huwa sintomu ta' soċjetà tagħna fejn qiegħda. Jiġifieri meta aħna l-interpretazzjoni tagħna tal-ġustizzja tkun warped, li naħsbu li npoġġu nies fil-gadget hija biżejjed, allura nindunaw kemm aħna mhux qed nindunaw kemm aħna għadna lura. Ġifieri nies li joħorġu mill-ħabs, ġifieri jiena is-sentenza tipika li nħobb ngħid hija li xqal il-priġunier 5 snin, 10 snin jew 15-il sena l-ħabs huma dejjem life sentence għax kif toħroġ mill-ħabs. Inti diffiċli biex tagħmel card tal-mobile, diffiċli biex ituk il-mobile number, diffiċli biex tagħmel loan il-bank, diffiċli biex tixtri karozza, diffiċli biex tikri, u allura tarġa' tispiċċa fil-problemi kollha li tkun tħalt għalihom. Ġifieri għad għandna infrastructural issues kbar parti l-istruttura fiżika tal-ħabs. Il-modell ta' Bentham li bqajna nużaw dak il-modell ta' sorveljanza li ma nafdakx li inti m'intix kapaċi, li inti m'intqazzet fih, qatt ma se tissolvi l-problemi tiegħek. Baqa' hemmhekk, għadu hemmhekk. Anka ġewwa l-ħabs. U mela l-ħabs, ġifieri issa narġa' ngħid. Xina ċertament tħalt. Mhux fil-parti fejn kien hemm il-priġunieri ġista tħalt fil-bitħa. Allura ma nafx kien hemm xem tibdil mill-aħħar li kont nifrekwentaħ, però kont fuq naħa l-oħra fejn isu dak l-uffiċċji tat-terapisti u tas-social workers u hekk deru pjuttost numerużi n-nies li jaħdmu hemm. Le, żgur, ma' numeri ma żdidux issa żdiedu ma' dalli. Ġifieri żdiedu mal-Kolonel Dalli. Il-Kolonel Dalli kien daħħal ta' nies li huma terapisti, social workers, imma noqogħdu attenti ġifieri għaliex dak ma jfissirx illi ma tafx kif illi Le, l-affarijiet issewew. Bħal-kumpanija tal-gaming u bat tagħmel il-corporate social responsibility. L-ewwel żarmat ma nafx kemm nies u ma nafx kemm persuni spiċċaw fallew. Alright? U inti ma waqqafthomx meta kellek twaqqafhom. Imma mbagħad żaqqa waħda qed nagħmlu qed inbajdu il-ħajt tas-sorijiet ta' Mother Teresa. Ġifieri noqogħdu attenti. U hemmhekk kien hemm, ġifieri għandna ti eżempju, ġifieri jiena l-biera kont qed nitkellem, ma x'in-nies naħseb irdu jifhmu li l-istejjer huma tan-nies tal-bnedmin. Żewġ stejjer, waħda bniedem se joħroġ daqt mill-ħabs fil-ftit xhur oħra. Dana kellu problema ta' droga, 5-6 snin, 7 snin meta daħal. Id-droga għadha problema, ma jeħux
Imma da problema. Biex nippruvaw nagħmlu biex jidħol ġo programm daqlajt saħti. Għax l-idea tiegħi hija li dan eżatt kif joħroġ mill-bib il-ħabs, jibqa' sejjer jew għand is-seta jew għand l-Oażi jew għand il-Caritas u jagħmel il-programm. Għaliex inkella da mhux biss se jieħu droga da se jispiċċa b'xi overdose. Ma setax jagħmel il-programm bħala parti mis-sentenza. Għax mhux kulħadd jista' jagħmilha dik trid ikun ordni mill-qorti, trid ikollok l-availability tal-post. Ġifieri s-sistema inti tinsiex priġunieri, inti at one given time ikollok bejn 600-650. Ġili tilgħu anki 800. Bejwet u ieħor narġinajta xi varja naturalment. Kull ġimgħa joħorġu bej 10 u 15 persuna. Ġifieri qed nitkellmu nieħdu 10 bħala l-benchmark. Ġifieri daw joħorġu 40 f'xahar, 12 forsi 500 f'sena. Dawn mhux qed ilaħqu jagħmluhom preparazzjoni, tranzizzjoni, isibulhom housing u dan kollu. Xaħat li qed immur nara ieħor, xaħat li qed immur nara. Jgħat il-ħabs għal ħafna snin. Dan m'għandu l-ħadd, m'għandu xejn u m'għandu l-ħadd. Dan qed jinkwita li 6 snin oħra se joħroġ. Tajli 6 snin oħra, m'għandu xejn da. Ma jistax iġemma l-flus. Kif tista' jġemma l-flus? Bla kif jista' jikri? Kif fejn se joqodda? Fejn għand min se joqodda? Xejn ser minnu. Dan qed jgħid u stess qed jgħid isma' jiena. X'opportunitajiet il-dal-persuna? X'opportunitajiet għandna ntuħ? L-opportunità li konna sistemi illi ara l-iktar ħaġa naħseb importanti hija li l-ħabs ma jibqax il-perjodu meta inti tkun hemmhekk għas-sentenza, imma li l-ħabs tajjeb jestendi ruħu l-proċess meta inti toħroġ minnu. Jiġifieri meta inti tibqa' responsabilità mhux dawk li xkora il-borza sewda bl-affarijiet tiegħek mur għaddi issa l-ħab minn dejn raħ il-ġid. Probabbli tara xi ħadd hemm għax kif qed ngħidu joħorġu kważi tnejn kuljum. Ġifieri tara. Issa min issib ġifieri milux rajt ġuvni ħireġ, ovvjament kien bil-borza kien jidher li barrani borza kellu grupp ta' nies qed jistennew, grupp ta' żgħażagħ qed jistennew miegħu u ferħu jitqu jibku jbusuh ġifieri da. U bagħad issib ieħor milux ukoll rajtu bil-qeda fuq ċint jistenna jsuruh mitlufa. Jiena interpretajta, ma nafx forsi kien qed jistenna l xatt to be honest, imma jiena interpretajta li da qed jgħid wiċċu kien qed jgħid xil Madonna se nagħmel issa. Fejn liema direzzjoni mur. Għaliex f'sentenzi twal ħafna priġunieri jispiċċaw weħedhom ma jmorrux jarawhom. Jiena mhux l-ewwel darba, bdat ngħidlek ħabs ta' 7 ruħ, ġieli tilgħu anki iktar minn hekk. U jiena mmur fis-sala fejn nara n-nies, milux mort konna jiena u l-persuna li qed nara biss fis-slot, fl-slot ta' wara ma kien hemm ħadd iktar. Ġifieri daw il-priġunieri kollha li għandhom dritt ta' vista anke ta' 2 fil-ġimgħa illi ma jkun hemmx min imur jarahom. Ma jkollhomx min iċemplu. M'għandekx min iċċempel. Ġieli isma' m'għandix penti. M'għandix qalzetta ta' m'għandix boxers, ċemplu li fuq għax m'għandix boxer ta' jien. Temmen. Ġifieri I mean it is ridiculous. Jew m'għandix flus għal kafe għax il-ħabs dik ammont taċċella kif taf u mbagħad jekk tixrob ħafna kafe ġurnati jilagħbu l-ludo jew jilagħbu l-karti. Ħafna minnhom għandhom xogħol, ftit huma li għandhom xogħol. Ġifieri il-problemi huma kbar. M'hemmx imwiet daqskemm kien ikun hemm qabel Alla ħares għax dik kienet the dark age tal-ħabs ġifieri l-imwiet li kien. Imma jekk naqbad ma nieqafx fuq dik is-suġġett. Għax hija inkredibbli ġifieri u nies ma jifhmux ħaġa. In-nies ma jifhmux illi da mhux qed ngħidu ma jingħatawx is-sentenza. Ġifieri jekk inti għamilt ħażin. U inti qtilt, inti sraqt, inti weġġajt, biex inkun għandna ħafna minn nies hemm ġew persentaċċoli qegħdin hemm minħabba droga. U bid-droga jien kieku jiena nieħu droga nagħmel l-istess bħalhom. Nista' mhux ikolli d-degrees u l-mutetti, nista' mhux ikolli il-background u r-reliġjon jekk inkun hemm infalla ma nafx. Il-lom imbieħa l-ommi. Imbieħa, il-biraħ kont qed nitkellem, il-biraħ tlula kont qed nitkellem mahom. Ġieli għalt li jien kelli bil-fors kelli bil-fors nirrapporta ma stajtx nagħmel. Ħadli kollox, ma fadalli xejn. U jsawwatni, ma fadalli xejn. Għalt li naf li ħobni.
Immaġina. Le, droga ġifiri. Ġiri, allura. Rajt affarijiet korroħ ħafna. Ekku, il-ħabs huwa minn dan nies. Ġustifikat li sebu ġod dar tiegħek u jisraqlek u żgur li le. Mela, ħallas il-prezz tiegħu. Imma jiena xirrit. Xirrit illi u inti ħdimt ma' żgħażagħ jien niftakrek tmur anke li yours u l-kors jew xi xja tensar jismu u taħdem ma' żgħażagħ. Jiena xirrit illi dan iż-żagħżugħ minn 16 sena, 17, 18, 20. Ara l-istorja ta' Fredu. Ġviri, baqa ħajtu kollha, il-ħabs, il-ħin kollu, il-ħabs, ġviri, għaliex, għax ma konniex kapaċi illi dal-persuna nittrattaw miegħu, mhux dik, għalla xiġri da, joħroġ u jarġi jagħmel jekk tikkalkula, kuku il-blit u l-irħula tagħna, kuku l-blit u l-irħula tagħna, kollhom ma l-istess size, biex nagħti eżempju. Aħna għandna bejwet u ieħor xi 65 lokalità, bejwet u ieħor. 10 priġunieri fis-sena se jkunu lura fil-komunità tiegħek. Mela inti bħalissa jekk inti toqgħod l-imsida ta' Sliema, inti 10 persuni huma priġunieri li kienu l-ħabs mela għamlu xi ħaġa gravi, sewwax il-ħabs ma tmurx għaliex, insomma, ġieli tmur aċċuċċat imma għalla fadila, u qegħdin lura fil-komunità. Inti xi trid? 10 kriminal, jew 10 persuna li kienu l-ħabs, għamlu l-ħażin ussa. Jiena jidher li l-unika mod li din l-affarijiet li tissolva hija li ikun hemm proġetti fit-tul il-ħabs illi huma relatati imma ma' affarijiet li inti tista' mhux sempliċement issir ta' fis-sena. Tkun proġett fejn titħoss li tikseb identità ġdida, ħiliet ġodda li inti tħoss li isma' jena sa nista' noħroġ fil-komunità u għandi valur, il-komunità ħares li mhux ta' kriminal imma ta' xi ħadd li jista' joffri xi ħaġa lura u anke jekk tħares li ta' kriminal nista' ninnegozja nista' tratta magħha is-soċjetà. Isma' jiena ir-riformajt jiena nista' nagħmel din il-ħaġa. Però inti għandek bżonn, f'kollox għandek bżonn l-ekoloġija. Inti dal-podcast ma għamiltux ġo kamra mitfija, inti għamiltu bid-dawla u ismek, bl-injam, insomma, u dal-motetti, għaliex għax inti għandek bżonn l-ekoloġija, għandek bżonn ix-xena biex tagħmlu. Kif jista' inti taħdem ma' priġunier b'dan il-ħolm kollu, meta dat jagħmel pipi u koko, ġo ċella, ma' raġel ieħor, tajjeb, bit-toilet probabli ma' wiċċek għax inti jekk għandek kamra żgħira 6-8 tajjeb, inti m'għandekx wis fejn tiċċaqlaq, fejda jonħor, iboss, jagħmel toilet għax dan ikollhom ġlit fuq hekk. Għaliex dan ċelel bil-bibien magħluqin. Timmaġina għax ġifieri immaġina ta' int, ġifieri ġo toilet mhux tiegħek għalhekk qed inkun daqsxejn ro, mhux it-toilet tiegħek li ma naħsibx li inti toħu gost torqod fil-kamra tal-banju, nafx ħafna nies jorqdu fil-kamra tal-banju wara li jkun għamlu toilet, tajjeb, imma fit-toilet qed torqod fit-toilet tal-ħmieġ ta' persuna oħra. Li da għandek raġel li jekk qed jimmasturba, qed tisimgħu jimmasturba fuqek. Jiġifieri ċelel kollha huma. L-ewwel irridu nsolvu l-problemi li huma fundamentali. Għaliex jekk inti m'għandekx. Però l-bniet teħt traġitti jiena nsib. Minkejja li ovvjament kważi għazem għalfejn għajda illi il-faxxa tal-qiegħ tal-ġerarkija ta' Maslow tiġi imħarsa. Però mbagħad la darba dik tiġi konsolidata u mbagħad titihom il-bniedem kollha hekk speċjal bnedmin kollek li titihom direzzjoni lejn xi jippuntaw biex itihom raġuni għalfejn tistemba kull filgħodu. U hemm ħafna nies li m'għandhomx ħolma, m'għandhomx għal xi jaspiraw, m'għandhomx għal xi jgħixu, jkunu telquhom il-familja, telqithom it-tfajla, kornithom il-arusa, kornithom il-mara, barrihom ir-raġel. Dawn huma s-sitwazzjonijiet. Jiġifieri jiena meta inti għandek persuna li jiena nitkellem miegħu u jgħidlek jiena kont akkużat. Tajjeb, is-sentenza ħarġet li 6-7 snin wara. 6-7 snin wara.
Meta jiena l-ħaqt għamilt negozju, impjegajt in-nies, b'turnover, inti daw l-istejjer irrakkontajthom, smajthom u għalluhomlok. U mbagħad jiena diħel il-ħaq, diħel lura ċella. Ġifieri jiena mhux qed ngħid, ġifieri dak ukoll tittagjaħ, mhux xorta kieku da tagħtih curfew li ma jistax, kieku tagħtih da li jiffirma mhux ġajja skumdità u ħabs in a way. Ġifieri għaliex qed taqtalu kollox. Ġifieri x'inhi dis-sistema? X'inhi sistema li tifla meta kienet żgħira għamlet akkużata li għamlet reat 16-il sena wara għadu ma sarx il-ġuri. Spjega ħili di, xi ħadd jispjega ħili. Itsef, din preskritta li, din it's not fair. It's not fair. Mhux li titlef il-kawża ta' li tersa qudiem il-qorti. Ġidi għamlet passi kbar f'ħajjita. Kif kellna l-każ ta' min ġie akkużat bil-każ ta' Sijon. Mhux se nidħol fil-mertu għax jasa dik il-til kif sar, il-ħmiċ taħħa l-istoria kollha. Imma dak l-istajn kollha jistennew. U qed tistenna l-vittma. Qed tistenna l-familja, l-ġustizzja. Fejn Dik hija problema separata, Mandru, hija problema tal-ġudikatura mbagħad. Dik hija problema proċedurali tal-ġudikatura mhux il-ħabs. Dik m'għandix swali ta'. Dik titsebaw. Le, naf li. Ġirina ħallejtek li l-ek pendenti. Mela jiena, għana ħallik pendenti. Mela inti ġejt għandi, u għat li Andrew, għat li it-tini, s-sellifni 300 euro għax wasalt biex namel servis il-karozza, u bat bl-ispejs u mandiġ. U jiena najdlek għana xseba, ċuċata li b'servis tal-karozza taddi, tibqa suq bija u bat meta tiqaf tiqaf. Aħseb wara, u kol tifrustra ruħek, aħseb wara inti għandek mannara fuq rasek, ma tafx se teħel ħabs, ma tafx meta se teħel ħabs x'se jgħidu l-familjari u l-familja l-ġdida li għandek. Ma tafx se jibqgħu jiġu jaraw, daw jabbandunawhom. U ma tistax tibda ħajja. Ma tistax tibda ħajja. Ma tistax tibda ħajja. Jew tkun bdejta, mela tkun nejjikta, bdejta mill-ġdid, għamilt dak li suppost għamilt, u b'daqqa waħda s-sistema tajlek, inti nsejt ċamilt arġalur. Hija tiħ sentenza oħra. Ġallu jħallas il-flus tal-li seraq. Ġallu jbajjat. Ġallu jħaffer trinka ma tal-water services. Għandna trinki ma kollum kien. Ġallu literalment. Abbadlu pala ma jdejk. Ġeħet nasib t-tiret jew raba podcast kienu ma Mason. Tal-bidunet. Dak bidunet, sajlu da sekk. Zgur, right. U għada ma qataċ. U għada ma qataċ, jiviri għadda 4 snin. 4 snin, ta' għamil 4 snin. Ferħan li se jġri xi ħaġa. Per eżempju, najdlek 4 snin oħra, jien se nixtrilek Dajsa Cruise, mux Cruise Liner, ma ġiet bit too much. Imma nixtrilek Dajsa, sabiħa, tħobb iż-dajjes int, ngħidlek mhux issa, imma naħlef li 4 snin oħra se nixtrilek. Ara kif inqattak lilek. Aħseb wara, jekk se ngħidlek 4 snin oħra, se mballatlek xi 6 snin ħabs. Kif tħossu? Le, u għalih hija frustranti ħafna, x'ovvjament tipprova tibni relazzjoni, tipprova tibda business, tipprova titgħallem sena, tipprova. U għalfejn aħna nibqgħu kattivi, ġifieri mhux qed ngħid taħfer il-ħażin, imma taħfer lill-bniedem għaliex hija daqshekk diffiċli. Iltaqgħu, morru ltaqgħu man-nies, morru ltaqgħu ma' priġunier. L-istess bħalna da taf x'kienet xaraw sufa ta'. Ġifieri dil-lajn bejn iva jien nagħmel kriminalità u le ma nagħmilx kriminalità. Hija linja dejqa ħafna ta' oħroġ hemm barra. Isibek bil-bajda għandu għaxilek ġurnata xogħol. Ikollok biċċodda fil-karozza u tiċċabċab il ġo moħħu tal-li kelmek ħażin. It's all it takes. In kelmek ħażin frowned about. All it takes. U taqli ħajtek. Mela, Drew. All right, that's it. Ħanarġa saqsik għax, ma weġibnix. Għax bitek l-esperienza? Jina, inti smajċ kif id-diskrivejtek fil-tokis? Le, ma kellix il-privileġġ. Jina, inti bl-affarijiet komplikati, inti tamil maġi, ma nafx eżatt kif għatta. Iġveri inti jirnexxilek illi affarijiet, u naħseb dan, għankun daqxej pantonalizzanti, neffordi għax niġi missilek. Iġveri, inti għandek il-kapacità li issues komplessi ħafna, mux għetnajt għal dal-podaġ, naħseb dal-iktar
podcast li tkellma fuq issues sempliċi u straightforward. Ma kellek issues komplessi ħafna li tagħmilhom jaslu għanti nies b'mod u dak jitini jiferraħni għax hekk għandhom bżonn in-nies li mhux we talk down to them imma li jkunu jistgħu they engage bil-argumenti. Għalhekk ħadd gost. Istanbul Nikol issa. Dat, hija Alright. tiri-ċans. Alright, Tiri-ċans, ħanala. Ma nkunux issa soft ħafna ma xorxin. Xiex Għax issa qed nkunu issa naqgħu ċisa. U le, qed nagħmlu punta alright. Kemm għandek, il-lejli tajjeb, ciao. Mela, tlaqna?